Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parti Staġġar! Fuq il-Parti Staġġar! Mela, tlaqna. Merba għall-episodju ieħor tal-podcast. Illum miegħi fl-studio għandi il-Carlos De Battista. Carlos huwa dak il-bniedem li werini il-kitba impenjata x'inhi introduċini wkoll għall-kitba bħala sena, bħala impjieg, ġifieri ma nafx jekk jienx dovut lejh jew għandix naqtalu kont. Bniedem li għandu apprezzament kbir għall-istorja, għandu apprezzament kbir probabbli ikbar għall-istejjer li l-hom jidwu mill-antikità, introspettiv ħafna u n-natura tiegħu spiexta hija ta' dak il-bniedem li joħloq, bniedem kreattiv ħafna li għalija kien ta' aspirazzjoni kbira insomma. Carlos huwa kittib, huwa ħabib kbir tiegħi u nqisu bħala wieħed mill-ftit mentors li għandi. Merħba miegħi, Carl. Inħobbok. Thank you tal-istadina. Vera, grazzi. The feeling is mutual, my friend. I know. Min kelli ma tħobbx il-hip-hop, ġifieri forsi. Le, dika jina inti hemmhekk vera niklexja u dika rock kontra hip-hop, dika jibsa. Dik il-gwerra għada trid tingħala. Ija, dika għada tisseħ naħseb għada, ma insomma. Nirringrazzjaw lill-azjendi li għamlu dan il-podcast possibbli, il-ħbib tagħna tal-Maple kif ukoll Derek Meats, Free Hour, il-ħbib tagħna ta' Stretta Bir, iktar tard. Intħobba l-birra? Inħobba l-birra. Intħobba l-birra. Sa' xiflix kien. Tajjeb. Il-bibtana tal-Kutriko, il-Garmin, l-e-cabs li waslu nisaw. Int għandek leb tal-e-cabs, bro? Le, ta' Għandekx le. Issa lik vera utli, għax l-e-cabs anka l-annimali tellaw. Vera? Ija. Ma mux ħajtlaw l-annimal tijaj, il-kelb tijaj mux ħajtla fuq li kelb. Insomma, ferax dal-lupu għan. Ġirajtu l-kelb ta' Carlos, tal-wax, bro. Jina, dik dejjem imma jekk jienet jiġifieri kif tażel li tgħix ma' lupu feroċi, għax feroċi wkoll. Feroċi. Du feroċi? Madux ta' il-problema hu il-kelb tiegħi meta ġibtu dak rescue. U dik hemm storja li tidħol fiha oħtok kombinazzjoni. Ejja, għat li Carlos għat li ġib kelb għat li ħajn qarajt, għat li naħsibha għax konti li naħsibha. U badet li ritratt ta' dal-kelb u rajtu jien għat kemm ħelu dal-kelb għax hu dik li għandu l-kelb. Inti rajtu l-kelb. U jider vera simpatku, vera ħelu, bil-sinu daqsek. Ma il-periklu huwa evidenti, kif taraħ. Tiftaraħ. Imma l-problema ta' rajtu l-ewwel darba kien ġoli trat waħdu. Allora ma tistax tara s-saj, ma tistax tara d-daqs, id-daqs tiegħu ma tarax inti. U mort hemmhekk u s-soltu kienu jistaqsuna ħafna mistoqsijiet għand fejn toqgħod, għandek spazju, għandek bitħa bla. U għattori ta' tħammur hemm nara jistaqsuna l-mistoqsijiet u mbagħad niddeċidi. Wasalt hemm, għattilhom ġejt nara l-kelb. Qalu li għandek il-kelb tiegħek, u joħroġ dal-most, ħares lejh men ħares lejja. All right, ejja, dal-kelb tiegħi. U mbagħad skoprej x'inhu. Il-karattru. Ma s-sallum ikkalma ħafna. Xejn timru. Ma niftakar meta ġej kellek dawk il-ġrieħi. Dika storja twila, dika storja. Mur id-dar tiegħu men insib il-kċina nfarka tant inkazzajt ma dal-kelb. Ejja, x'dan. Li farrakt il-kċina fuq il-kelb. Fuq il-kelb, huwa x'darba. Il-kċina, bro, jiġifieri l-units kollha dal-miġnun qabad man-nara, qed nikxif l-eksor ma qabad man-nara. U bir-rabja li kellu ma dal-kelb, il-kelb naħseb sakkartu x'imkien. Le, għax il-kelb mhux ħan insawwat li joqtolni. Inti taf daqsi xfih il-kelb, right? Allura, u kont rajt l-inti meta biex tikkalma kelb, inflok ta' issawat lilu, tagħmel ħafna storbi, u ma tant kont miġuħ, dak ingidim li omod li idejja, letteralment omoda idejja. Bat idejja fusi, għamil tekst bid-dem, matluħan, xej. Storja tajba. U dak kien kollox f'nofs tal-lejl, u jidirli. F'nofs tal-lejl, mela kon ġejt lura, kon għadin party, ġejt lura, kien burda ta' stramba l-kelb, għaxu stramp. U gidimni, darba darbtej. Imma ta' kont naqaf is-sakra, jew hekk? Jiena naħseb għaxu u kien u bata ħafna miskin. U kien naħseb, u qabel ma ġi għandi kien dejjem marbut ma' siġra, dejjem jikol fej jagħmel kollox bżonnijiet, għadda minn ħafna. U kien jiżoq bħala da guard dog lilu. U naħseb kien anke msawwat. U naħseb li kien jew l-sidu kien jixrob, għax malli kien xom l-alkohol, ftit alkohol, mal-ewwel kien jiġi stramp.
Jien għandi ftit l-esperjenza mal-klip li kif iġommuk. Ejja, ma tkunx tija jekk. Ma nafx jekk għax ma tkunx daqshekk f'siktek u jaraw xi ħaġa fajnek, imma huma peress li jxommu ħafna jsekunu ukoll. Ejja, u ħass xi ħaġa naħseb u f'daqqa waħda hekk dar, pup dar. U għamel għalik. Għamel għalija, mela fetaħ li idejja. Imma wara li fetaħlek idejk mbagħad ġara. Xej, mbagħad li ġara bdejt ngħid miegħu dal-kelb ġifieri. Ġifieri mbagħad ma komplix jagredik. Le għaxu li jiġrilu u jaħtfek u mbagħad jisu jinduna. U reflex action għandu. Jaħtfek, jinduna, mbagħad imur ġorokna u jitaraħ jisu imgerrex jisu jgħid ċamil, timma għajjat miegħu u mbagħad xil-erba ta' frodu id-doq il-qampina. U niftaħ il-biba nara n-nejber ti għallintu, rajt, għatlu jgħatlot l għidimni l-kelb, u f'daqqa waħda jħarroċ rasu, bejsa għajja dal-kelb, it was quite an adventure, l-id-dem fuq sidri, it was a very interesting night. Like the rest of your life. Yes. Essentially, my friend. Missa kalma ħafna, in the last 4 years, he became a different creature, because he received a lot of love. U għatma kellu mħabba. U l-iktar ħaġa kważi isa ħirġa minn xi mitoloġija ta' Nors li għatrajt, jew waħda hija t-tifla tiegħek biex jabu ġibba b'dal-kelb. Ej, għax il-kelb tiegħi li u t-tifla biss. Il-pija ma t-talem maħat. Imma jew ixomma jew jifhem li hija parti minni. Qatt ma prova xejn mat-tifla, tifla jħobba ħafna. So, yeah. Mela, ħankomplu waħda bl-azzjendi li għamlu dal-podcast possibli l-bibtana ta' State of CBD, Shoulder Compliance, li bħalma tafu jagħmlu daw il-blogs fuq il-paġna tiegħi li jitkellmu dwar l-AML f'Malta u kull xorta ta' spex ta' possibilità ta' kriminalità marbuta mal-finanzi. Grazzi lill-agenda, aktar tard illum waqt il-podcast ħantik anka ktib u anka ktib għal-patruni. Kif ukoll infakrukom li din il-poddata hija mxandra wkoll fuq il-Lavin Malta. Grazzi kbira l-patruni tagħna, uħud minnhom qegħdin hawnhekk illum, inti m'intix Patreon, bro. Ħansi. Imma jiena tant jiena viċin tiegħek illi qisni parti minnek, allura qisni qatt ma għaddit minn moħħi. Għandna kafe fix-xahar. Mela, bażikament meta tidħol Patreon, waħda mill-iskaluni għall-istila li għajr li tista' tara l-programm l-episodju qabel kulħadd, xi 4-5 ijiem qabel kulħadd, tista' ukoll tkun preżenti hawn fl-istudio li bażikament kull episodju huwa festin żgħir, bażikament. Mela, nibdew bit-taħdida. Kif in, bro? Tajjeb, ħafna, tajjeb, I'm comfortable. Jien rajtek dal-għodu. Ejja, tkellimna ftit. U jien rajtek qabel ma tħall tal-programm toħtok. Ħallini, ejja. Interessanti, għandu dal-programm, nista' nsemmiħ? Mhux ejja. Rajt li għandha fit-tejjem Andriana u daj saqsuk mistoqsijiet u qed tagħmel workout. Jiena workout qed nerġa' nidħol fir-rutina. U jisaqsuk mistoqsijiet u xejn moħħok jiena moħħi switch off, ġifieri bejt nagħmel jumping jacks u affarijiet oħra u tipprova tirrispondi x'inhi l-kapitali ta' x'imkien jinnaf xejn. Ma sabiħ, ma jkissrek, ġifieri. U oħtok ma naħseb għandha idea li r-relazzjoni tiegħek It m'għandekx reazzjoni ħażina mal-fitness. Le, jiena kont vera fit saftitilu, jiena saftit sa 4-5 snin ilu kont niġri, nitrenja, meta kont żgħar kont nagħmel fencing 4-5 darbiet kull jum. 4-5 snin ilu mhux ilu ftit. Ejja, imma sa fil-kuntest ta' ħajtek jista' jkun. Le, ma x-xogħol hu x-xogħol taf kienu xogħol minn production u hekk ifixklek ħafna. Xorta għadni mur trekking u affarijiet hekk u ġieli mmur niġri. Darba x-xogħol tiegħek spjegajtu meta kont naħdem miegħek. Niftakarna fil-karozza hemm meħlubin, għort fuq qalt li John ix-xogħol tagħna qisu gwerra. Imma mingħajr il-bullets. Diki. U taf li veru, għax eċta. Hija Naħseb waħda mill-iktar esperjenza li sawritni u ħejjitni għad-dinja tal-medja spiex. Jiena meta kont żgħir rid nidħol fl-armata, dik kienet il-ħolma ta' ħajti meta kont żgħir. U mbagħad taf li għandi sitwazzjoni fajnejja u ma stajtx. Imma naħseb sibt li żjed xogħol viċin fejn jidħol pressure, fejn jidħol improvisation, ma taf x'inhu ġej għada jew minn hawn oħra jinbidel kollox. Avventura, x-xogħol tagħna huwa avventura, inħobbu ħafna. Pero jħodlok ħafna. U jdik ħafna. Lima elementi li ktar joġbuk ta' xogħol? Jena kidba ovvjament kif taf jena I love writing, pero mhux hekk biss ta' anka n-nies, anka ma għandek il-metju miegħek le?
Iva ġbina. Iva. Għandi l-Matthew miegħi. Matthew bravissimu, imma għandi l-Matthew miegħi. Le, simpatku. Inħobbu ħafna, dak li jemnajlu jisek tifel qatt ma kelli l-Matthew jina. U vera, nemmina. Inħobbu ħafna. Għal-grazzja talla. Issa jizzaqqa ftit, ġivissa għandu trabi. Xinu għablu? Għal-grazzja talla għat ma kelli t-tifel. All right, whatever. Thank you. Le, meta kont tiżgħar, per eżempju, kont inħobb ħafna iktar l-aspetti, kollha kont nidħol ħafna iktar aspetti, kollha ħafna iktar enerġija. Is-sigħat twal li taf li anti taf kif konna naħdmu. Aħna konna naħdmu pratikament nibdew fis-7 ta' filgħodu sa l-4 ta' filgħodu, noqdu 4 sigħat anke ġiri l-uffiċċju. Jew ġol karozza, Limestone Cowboy, Evangelisti, Giselle fl-żmien, kollek saru daw. Imma mbagħad tibda tikber tajt oj, jiena rid ħajti lura u li ġran aħna li wara deċeduti, wara ħadna d-deċiżjoni li we pull back mis-suq lokali b'TV series istwal, mbagħad isek tibda tieħu ħajtek lura. U tajtu jiena taġobni kolli ħajti, mbagħad imma għal dawk is-snin ta' minn Giselle sa deċeduti ma kenniex ħajja taf ġan, m'hemm bżonn ngħidlek, jiġifieri it's very intense. Imma mbagħad ħares lura dik l-intensità tajt it was nice. It was nice, but there is a clock on it. Marloċ fuq però hija. U hemm prezz, ġifieri. Hemm prezz. Imma jien niftakar pereżempju meta konna nagħmlu l-premiers pereżempju, nispiċċaw xi sija satejta filgħodu, u jien kont organizza l-parties. U aħna konna lesta l-party, tlaqna d-dar, issa niġi lura għandna 4 tiemi oħra, probabbli l-owner tal-klabb jagħmel 4 tiemi ċempillek biex tiġi tisbarazza, u ma taqbdux, u mbagħad tmur 4 tiem wara. Le, niftakar l-estejna fis-satejta fil-ħodu jinsor minn li sejjer għandna nisker x'imkien. U qed nibdew ir-reconciliation. Mela. Xiex, nibdew xiex. Eżatt. U l-għada editing. Umbat probabbilment flaxija għandek filming għax inkella ma tlaħax l-episodju għal-ġimgħa li jmiss. Aħna kif taf kellna s-sodot fl-uffiċċju kulħadd jieħu showers hemm jorqdu hemm rotation. Storja naħseb l-iktar darba li kien isterizmu pur meta konna norganizzaw l-istrina. Dika kienet horror story. Horror story kienet horror story. Sakemm wasalna ma kienx gravi. On the night it became a horror story. On the night bdew ġejn ħafna delegati minn ħafna posti differenti, kulħadd jagħti l-opinjoni tiegħu, kulħadd ġew il-management tal-PBS bdew waslu hemm uridu xi ħaġa differenti u belħuna u belħuna. Da f'kuntest li ma da għamilna 3 xhur naħdmu. Mela 3 xhur naħdmu biex intellgħu norganizzawh. U ridna nagħmlu l-ewwel istrina mingħajr regali. Eżatt, aħna ridna nagħmlu l-ewwel istrina bla regali, konna tiftakar konna ġibna ħafna games u ħafna and it was working. Until the day, I mean everything, ma kenniex, I mean kenna pressure, imma kollox kien klok. Onestament ħanajlek ġan, meta naħseb fuq x'għamilna fil-passat, moħħi jew qisu għalaqa dik il-chapter għax għandi memorji, u tajt aħna għamilna dik, u aħna għamilna dik. Kif għamilnihom daw l-affarijiet? Ġifieri inti nsejt ma mostri kienu bħala proġetti daw, mostri kbar. U qed tinsa dettal vera importanti inti. Li apparti li aħna redna nagħmlu dil-ostra strina biex ta' bl-idealizmu kollu tagħna ħalli n-nies ma jċemplux għal biex jerbħu regal, jċemplu għax. Eżatt, idealizmu sfrenatu. Li eventwalment ġiet adottata u naħseb l-istrina hekk il-ġurnata. Ma nafx hekk is-sena ta' wara. Is-sena ta' wara. Li kien hemm ħafna affarijiet li inventajnihom aħna anke l-mixja tal-istrina dik konna ħriġna biha Mela, eżatt. Imma nofs it-tim kellu chicken box. Ma dik oħra, jiena t-tifla taf li rabbejta fuq is-set, jiena t-tifla tiegħi rabbejta fuq is-set, il-Ġulja taf dejjem miegħi kull fej u titqabel l-istrina qabada chicken box. U jiena ċempilt l-ommi għattilha mat, jien kelli chicken box u ommi għat li ta' kellek, ma kellix chicken box. Blajta jien u mbagħad mit-tifla mbagħad bedew jiblawha kulħadd tup ġifieri kellna. Ġifieri aħna meta konna nagħmlu l-istrina, it-tim kollu kien bit-chicken box prattikament. Għarat, kienet ordeal, kienet tortura. Le, u fl-istessin qed niġillu ma tal-PBS, għax aħna ma ridux. Xumma mbagħad xorta kien hemm legali. Ma rridux norhom, spiex ma rridux intuhom daqshekk importanza. Imma mbagħad ġew hemm u bidlunna kollox u bdew ħadu over Abigail bit-chicken pox muġġuha. Eżatt. Ġifieri qed tixerblu ġieħ. U malar, titrembel malar ta' oħti estrema. Titrembel malar, toffendijom,
ma musta nirrepeti l-affarijiet li bdejt, imma bejt tixer għax muġwa, ġifieri u ġieħ kbir ta' chicken pox. U għajjena bid-deni. U bejt l-om il-familja għax qed tifottu kollox. Kien konnet nagħmlu evanġelisti. Sight to behold. Mela, ġifieri waqt li qed nagħmlu l-istrina kellna l-evanġelisti għaddej. I mean, min għalija hekk. Ejja mela. Sejt li wieħed kien. Għax aħna dak għamilnieh Monte Cristo. U Monte Cristo konna nużawh bħala il-parish ta' Solomon, tiftakar, kien jgħati il-sermons, incredibly. Anzi, ma somehow irnexxilna we pull it off, għax we pulled it off somehow. Ġifiri, but imma kienet jibsa ħafna. Issa li għaddejt minn dak il-periodu ta' tisfija bin-nar. Meta tkun qed qis liema proġett se tieħu, pereżempju riċentament għamiltu dik il-play vera tajba ta' Castello. Castello iva. Ma nistax nimmaġna ma li kienet mhux ma kienx impenjattiva, ma kienx diffiċli dan il-livell. Ara sirna noqogħdu attenti ħafna il-proġetti li nażlu. Qabel aħna konni żgħar, konni iktar entużjasti, kenna passjoni, xorta tanna passjoni kbira l-arti. Għana, it-Take-Two bħala regola taf. Lew ħaġa li namlu, jek ħanamlu tajjeb, minn kella ma namlu ix. Imma issa qabel fej konna qabel nidħlu bir-ras u ngħidu l-aqwa l-sir tajjeb, issa ngħidu isma' wait a minute. Worth it namlu għadi. U għalhekk aħna wara Deceduti, pereżempju wara Deceduti, aħna bdejna nagħmlu proġetti osra. I mean, Miraklu 10 episodi, Merjen 3 episodi, issa minna Castillo il-Place, forse issa nagħmlu l-film. Wara mhux għax Limestone Cowboy għalkemm kien impenjattiv ħafna, il-filosofija kienet differenti, taf kif, meta minna Limestone Cowboy kien biex nesportaw. Allura kien isu kienet tkun il-calling card tagħna, tħallna ħafna. I mean, tiftakar Limestone Cowboy Day 1, kważi mitna koll. Mela. Dak il-krejn, ġifieri. Però illum sirna nqogħdu attenti ħafna. U plus li tibda mhux tejja għax jekk pereżempju jiġi proġett li jaċitana ħanitħlulu bil-ras. Imma tibda tażilhom il-proġetti, bil-fors. Imma ta' tkun żgħir, I mean, inti kont hemm meta kważi ħraqna il-bejt. Evangelisti. Le, ma kontx. Dika kienet tal-biża, men, dik kienet tal-biża. Konna evangelisti kellna l-gaġġa bil-ilma jagħti u jiġġieldu ġol gaġġa. U kellna xi 200 ruħ madwar il-gaġġa u ħati werza u kellna dawn it-tankijiet bil-petrol. Xi jismu, u għed tifilm jentu u importanti li xellnihom bil-fjamma u importanti li l-fjamma ma taqax. Allura inti żomm dik il-fjamma u tiftaf, it-tirroli u f'daqqa waħda il-fjamma telat għal ġeriken tal-petrol. Waqat il-ġeriken infirex il-petrol ma s-saqaf kollu, traċedja kien. Anzi, mbaqad badna l-pajp, xsilnieh u kenna minn daw l-avventuri. Għaliex għax budgets ridikoli, team żgħir, you know, ħareġ prodott tajjeb għal dak iż-żmien. Probabbli Soundman kien ukoll il-bniedem li kien inkarigat bil-ġeriken. Is-Soundman kien il-producer kien dak iż-żmien, kien għax kellna two production, kellna Ruben u kellna l-Eileen. U Ruben jiġri u mbagħad allura għax aħna konna naħdmu f'dak iż-żmien. Ma kien hemm enerġija kbira. Le, kien hemm enerġija sabiħa immens. Vokazzjonali. It was vokazzjoni kien, ġifieri il-passjoni, n-nies li magħhom, nies jaħdmu pratikament biex xej, kulħadd jaħdem biex xej, dak iż-żmien kulħadd jaħdem biex xej kien, I mean anke aħna kulħadd taf, ġifieri. Meta nħares lura lejn ħajti u ngħid l-affarijiet li għamilna nieħu gost. Bin fejn taħseb din il-kirba li il-proġett jiġi l-ewwel u qabel kollox anka qabel is-saħħa tiegħek. Qabel is-saħħa tiegħek. Is-saħħa tiegħek. Qabel is-saħħa tiegħek, qabel il-qagħda jew il-konsiderazzjonijiet finanzjarji, qabel il-ħin liberu tiegħek. Minn fejn taħseb tiġi? Passjoni naħseb, jien naħseb temmem dak. Ma minn fejn tinbet il-passjoni? Jiena li nista' nitkellem. Jiena dejjem ngħid jiena li x'qiegħtaw. X'qed nagħmel hawn? Ġejtaw biex nagħmel 8-hour job. Jien x'ħanħalli warajja. Meta nħares jiena dejjem minn kont żgħir, dejjem kelli dil-fissazzjoni f'ħajti. Meta nħares lura lejn ħajti, meta nkun qed immut u nħares lura lejn ħajti, x'ħanara? Fimt? U jiena dejjem hekk naħdem, jiena ġifieri
Jiena rrid inħares l ħajt meta kolli 80 sena, ikkalli nasal sa 80 sena. Bil-lifestyle tiegħi u bil-sijat li għamilt. Ma l-lifestyle tibet tiegħek idher. Ħafna ħafna tibet. Ejja. Imma ngħid meta nħares l ħajti ħanara irrid naqsam it-triq jew irid nitla' mal-muntanja. Jiena rrid nitla' mal-muntanja men. And iktar mioli għal-muntanja, iktar hija jibsa, iktar frikin ħanitla'. U dejjem eċt. Issa li għandha 50 sena, qed nibda naħsebha differenti, ngħid isma' bro. Wasalt sa 50 sena, issa naħseb hemm bżonn tibda dik il-muntanja sirolja. Ħalli nibdew nitilgħu bil-kalma. Imma jien dejjem hekk qed inħares lura ħajt ngħid il-listax avventura għext. Ma dil-kontemplazzjoni li qed tgħid li tagħmel ta' li tħares lura li ħajtek meta tkun qed nimmaġinajn fuq is-sodda tal-mewt. Yes. Kont fil-fatt tagħmela konxjament, konti għafu tajt, isma' jiena ħajti mhux għal dejjem, u se jkun hemm punt fejn jiena ħajkolli nuħu rendi kont tal-eżistenza tiegħi. Mindu kont żgħir ħafna ġifieri. Mindu kont żgħir ħafna kont naħseb ħafna fuq il-ħajja x'inhi u l-avventura tal-ħajja u l-mewt. Jiena l-mewt naħseb ħafna fuqha. Fis-sens ta' naf li ħatasal, nafu kolli il-mewt tasal dejjem kmieni, tajt tipprepara kemm tipprepara li malli tolqtok tajt issa, dejjem ħad iġi iktar kmieni milli taħseb. U jiena dejjem għext li jattina rid avventura men, irid ngħix avventura kbira. U dik ċerti deċiżjoni li ħadthom għax ħsibthom, għax pjanajthom, u mbagħad ovvjament no good plan survives contact with the enemy kif jgħidu. You know? Tyson jgħid everyone has a plan until they get punched in the face. Exactly. Which is basically the same idea. This is the same. John Lennon jgħid life is what happens when you're busy making other plans. That's it. Kon l-għandhom l-istess ħaġa jgħidu. L-inti tagħmel pjan u tiflek ngħidilha pjana u mbagħad tara x'jiġri. Just keep going. It was fun. Hard but fun. U għadek tikkontempla il-mewt jew? Ejja, man, jina. Ta' sikwit? ħafna. Kważi kuljum. Per eżempju, nqum f'nofs tal-lejlek mal-lewn ngħid. U l ħsieb qed ngħix ħajja tajba qed nagħmel kull ma nista' b'ħajti il-ħin kollu. U għalhekk jiġifieri taf kif jien. Inkollu nikteb, inkollu sabbejt nimpitter erġajt. Jien naf li inti ma konx naf li tpitter, fis-sens li naf li inti kapaċi bil-penna, għax ġiri nkunu għat nitkellmu nkunu għat niplotjaw. Kda jkun għaddejjem. Jien anke telefonata nħoll penġin ħin kollu. Missa bdejt nippitter, qed nipprova npitter. U qed terġa' tpitter? Qed nibda npitter, isma' ġifieri issa. Meta kont żgħir kont nagħmel ħafna. Meta kont żgħir kont anke waqt li nistudja dejjem ta' parsi qed nistudja jew qed nikteb xi storja jew xi poeżija jew qed impenġi xi ħaġa dejjem għaddej jew xi mudell tiftakar kont impenġi mudell. Ġifieri il-miniatures. Warhammer. Fi żmieni kien hemm illum għadha teżisti imma fi żmieni Warhammer meta kont żgħirina kienet kbira ħafna. Huwa hobby vera sabiħ huwa. X'kienet għax anke pereżempju Derek iħobb il-Warhammer. Żgur id-Derek il-listra. Derek iffissa ma nafx għadux imma għamlu ħabta kienu jinżlu l-Furjana. Anka x'ismu Paul Falzon. U Paul Falzon. U fil-fatt iktar minn Warhammer naħseb dawk imma Dungeons and Dragons, dawk huma iktar fej D&D, Dungeons and Dragons, jiġifieri role playing. U jitlu f'ħafna stejjer, I mean, it's storytelling at its highest level when you can do it right, ġifiri. Jien iktar fuq Warhammer, tabletop wargaming, ġif kollok, jisa qed tilab chess, but it's like ma bil-dadi, bil-units, and it's very interesting. Jiena dejjem kont ngħid meta kont nilagħba dak iż-żmien. U iktar kumpless mit-chess? Different, I mean, ħanek chess, mhux iktar, chess is incredibly complex. U jina lija chess, nothing beats chess, because chess is a strategy game without luck. Luck doesn't, I mean, doesn't feature ever. Doesn't feature. It's pure skill. Okay, tajli there is luck, għax jek per eżempju jenna fandek lob importanti u għana bizza ektuġa, kikot unlucky, you know, there's always an element of luck, you got distracted or so. Imma on the board, it's pure skill, and it's very refined. It's an incredible game. I love chess, you know, I love chess. Yes. Warhammer għandek element kbir ta' luck. But in a way, għalija, almenu, Warhammer is a very good reflection of life.
Because in life, no matter how much you prepare, no matter how good you are, tiġi ħażina, jinnaf, għamel business plan kbira, għandek jinnaf, something happens and everything goes, kollox imur lek ħażin. So, jena dejjem kont nagħmel kont żgħir li one of the best ways to teach management is Warhammer. Because it's a great tool to teach management. Because you are, għax inti kollok l-armata tiegħek u l-armata tal-opponent sewwa. U inti għandek kodba sħaħ fejn tibni il-profile. Per eżempju, inti għandek archers, għandek il-kavallerija, għandek il-pike, għandek l-infanterija, għandek il-kanuni, u tara x'għandu liħor, tara x'ħajġib to the table, u tibni it-team tiegħek, l-armata tiegħek accordingly. Allura inti tittoqgħod, allura hemm ħafna analysis għaddejja. Basically, isek tara SWOT analysis, strength, weakness, opportunities, threats, it's SWOT analysis. And then you go, so it's a great tool. Jina kell ħabib tijaj, fatt kien jużaha ħafna anka biex kien l-iskola kien għattin biex jilabu Warhammer, and it's a great management tool, and you're not realizing how much. Plus li kif konna namlu aħna, it teaches you discipline u koll, għax inti qabel ma tiġi fuq il-mejda tittisboħom daw. Isek inti tuħu gost tisboħ, okay, ma tuħu gost tisboħ il-figures. Għandek ħafna xogħol, and it's hard work. U daw il-Warhammers ikunu bbażati hemm elementi minnhom mitoloġiċi u ma jisselfu. Ħanajlek kollox ibbażat fuq id-dinja, il-bażi hija id-dinja ta' Tolkien, Lord of the Rings, J.R.R. Tolkien. Imma mbagħad ovvjament ħarġu ħafna permutations. Minn hemmhekk nibet kollox minn Tolkien. Eżatt, Tolkien ibbażat ħafna fuq mitoloġija Nordika, Sassoni, Ġermani. Nordic u Teutonic, ġifiri Germany, Scandinavia, ħafna minn hemm, għax tinsixi l-Ingilterra għandha influenza enormi. Għax l-ewwel daħlu s-Sassoni, ġifiri it-Teutoniċi, mbagħad daħlu il-Norse, il-Vikings, and there was a whole plus li mbagħad qabel kien hemm il-Celts. Allura id-dinja, the whole fantasy world is built on that, the European fantasy world, għax mbagħad ovvjament hemm mitoloġiji oħrajn taċ-Ċina, tal-Indja, ma dawk affarijiet oħra. Li ma jitlux fil-Warhammer. Illum saru jidħlu, illum saru fi żmieni ma kinux jidħlu. Imma llum saru daħlu u ma tantx naf għax issa dinha kienet ħaġa li kont nagħmel meta kelli enough 16 to 18, 20 ħaġek. Imma inti għandek Mikkeli m'għandek xilab biex anke meta tiġi d-dar tiegħek tara ħafna pereżempju armaturi, tara ħafna xwabel. Jiena minn dejjem kont, jien meta kont żgħar kont nifensja, kont nagħmel fencing bħala sport. Jiena anke l-istejjer li jiena bdejt nikteb għax kont rajt Lord of the Rings kelli 23, bdejt naqrah da Lord of the Rings ma kontx naf x'aqbad nagħmel fajti. Dak iż-żmien għax imbagħad kont mort l-università x'imbagħad meta qatt l-armata mhux għalija, nista' ninsija speċi ta' mħabbajnejja taf kif. Ara mort l-università, mbagħad mort nagħmel bikom u għad isħabi qed jaqraw. Bikom xi commerce, bikom, eżatt. Għax hemm B-communication. Business studies bażikament. U għad isħabi qed jaqraw l-Economist, jien qed naqra Shakespeare, Tolkien, Homer, kollox, kollu naqra, Machiavelli, rajt. Allora, mbagħad rajt Lord of the Rings, jiena this is what I want to do. I want to become a writer, speċi. U bdejt nikteb fantasy, jien hemmhekk bdejt. U mbagħad just for posterity, tqajt moħħtok. Għalt li għatin 3 fajliet, għat nikbu TV series, għanna bżon vuċi maskili, tiġi. Jien dak iżmin kont nikteb poeziji, kont ġo rock band, tilajja mux xorta. U bdejna nikbu comedy, terġa'. Oh, it was very hard to write a comedy. Għax konna nikbu taf kif comedy, inti every three lines you need a punchline. Issa meta ma jkollokx l-esperjenza, it's very hard. It's taxing as fuck. Taxing as fuck. We can say fuck? Bro. Wow, okay. It's like you don't even watch this fucking podcast. I do, bro. You know how it is, I'm trying to be decent. Yeah, enough. So, yeah, taxing as fuck, bro. So, unbat waqafna, għamilna t-xuru fin, unbat reġġita, għatli għandi l-ideja, naħdmu fuq, jisima Giselle. And we got writing Giselle. And from there, ħareġ Giselle, did freaking great, bella ħna ta' Giselle. Menti, f'xi punt ukoll kont purser fuq il-vapuri.
Edin fit-theater next door fej sentellaw l-ewwel avveniment pubbliku tal-podcast. Se jservi wkoll għal daqsxejn ta' ġbir ta' fondi għal dan il-proġett. Aktar minn hekk opportunità biex niltaqgħu aktar mill-qrib ma' nies li jseguna u anke biex in-nies li jseguna jiltaqgħu xi naqa' ma' xulxin. Tajba? Bro, isma' il-barbecue li samlu għaw. X'tib tagħmel int? L-avveniment se jinkludi screening ta' dokumentarju dwar il-podcast li produċa Mikil kif ukoll Q&A tiegħu ta' Mikil u mbagħad daqsxejn ta' after party wara birra tlajjar sfin insomma xeba baż. Id-data hija l-ewwel ta' Lulju, kollox jitlaq fis-6:30 se jkollna wkoll childcare għal min jeħtieġ. Bħalma ħafna minnkom tafu il-biljetti ġa qegħdin għal bejħ fil-fatt ġa telqu ħafna minnhom. Ħamiltek dak il-laba. Jekk tixtieq tir-reserva tiegħek, idħol fid-deskrizzjoni x'imkien hawn taħt, insomma hemm id-dettalji kollha, dak kollox minn naħa tiegħi, jien narakom hemm. Miki, dal-dokumentarju ħallestuhu. Bessa dakinhar. Mela, jien għamilt ħafna affarijiet. Jina kont purser uffiċjal fuq il-GoTo Channel bejn Malta u Sqallija. Għamilt 3 staġunijiet. U hemmhekk ukoll kelli 4 avventuri vera sbieħ u kelli waħda partikolari darba ħriġna konna Force 10. Force 10 wins. Għas konna fil-tesisti fuq l-iskala Force 10. Tasal sa Force 12. Għana ħriġna Force 10, bro. Force 10 tiġi tipo xi hurricane. Oh, yes, man. Il-vapur, the experience is surreal. Ġifiri, niftakar one particular experience. L-ewwel ħaġa, inti l-għawdex tiftakru? Il-vapur ta' għawdex jismu l-għawdex. Il-vapuri tal-lum. Taskew molin. Sawajja. Force 10, bro, toħroġ fil-wing tal-bridge fuq net, tmiss il-bahar. Madonna. I'm not joking. Kont niftakar nimiexi fil-kurutur tal-vapur, inti tħossok weightless, tiġi qisek qed timxi ġo zero gravity. U tħoss il-vapur jolek jimlek and you're weightless, un bat jinżel. And while it's going down, tisma ir-rib cage kollha tal-vapur hekk tperper. And while you're walking, inti tola. It's incredible. U l-għawdex ma kienx vapuri ġifi. Super brand new ship. Ilma diħel minnaw, ilma diħel minnem, tajt, yeah, I'm gonna die here. U person. Kien hemm dik il-biża hekk. Yes, jien niftakarni. Li dan tmiem? Jena niftakarni ġol bond jajdula li hija bażikament Da, iżom, taqsmu fliegu. Ma naqsmu minn Malta Sqallija. Mux il-fliegu, mela? Le, Malta Sqallija. Sqallija. Minn Malta l-Pozzalla. Vapur ta' għawdex kien imur. Mela. Konna mmur Malta u Pozzalla u lura. Merkanzija, ma xkien? Passiġġieri, merkanzija u hekk. Ħanti kidea. On a good day konna naqsmu fit-3 sigħadda. On that particular day ħriġna 8 sigħat ma stajniex nitlu l-port 8 sigħat lura. And all the while you're going through this like kulħadd jkollox jinstaba. It was crazy. Today I look back like wow, what an adventure that was, you know. But le niftakarni qiegħed Purser xogħlu one of the tasks. Purser isu l-manager tal-passenger aspect tal-vapur. Jiġifieri il-kaptan is the head of the ship fejn jidħol sailing and engineering and whatever. U l-Purser jħossib il-passiġġieri u kollox. And one of the things he does, il-Purser jiftaħ il-bond jgħidu li ġakolk is-sigaretti u x-xorb u tbieħ u affaritek. Niftakarni fil-bond inħares li ritrattat file I'm not going home. Mistija. This thing ain't gonna make it, man. Yeah. It was, but it only lasted for a while, the fear. Għax unbatta jtejja, come on, forget it. Ma inti u kol f'dak il-punt mandekx xijiet inti fuq il-situazzjoni? Assolutament. Ir-rilaxxajt il-kontroll u għat. Le, jiġri. Darb tejġrat li jemmu darba ġrat li ma t-tejktu meta konna ħaneru. Inti tiftakar għalik? Niftakar l-istoria ma konċem. Daka konna minna filming vera partikolarment heavy, kien is-sajf, konna mkissrin, konna jiena. Mirko u Isaac. Nistana għedam Mirko u Isaac, bazikament. U għadnejja l-morru nomu, niftakar Abigail ħadet il-ġulja d-dar, u nżilna nomu, konna l-irnella. U naħseb għadda xi vapur men, u d-beda diħ l-swell, u ma stajniex nitilaw.
Nipprovaw nitilgħu jiġbidna lura. Għall-ewwel mhux problema għax konna ngħidu. Imbagħad wieħed minna ejja u għalinna guys jiena jgħid. Jiena ħarist li Isaac għatlu dawwar, għatlu noqogħdu ftit. Imma mbagħad għalinna ħalluni. U nipprovaw nitilgħu u għajjejna tlieta aħna men. And that is when I thought this is over. U niftakar għatlu Isaac, għatlu intom nitilgħu minnaw, għatlu jien ħalprovaw nitilgħu minnaw. U għed minna jitlab xi mod għax li beda jiġilna nipprovaw nitilgħu u kif inkunu ħanaqbdu jiġbidna lura. U niftakar naqbad mal-blat men nitla ftit u jerġa' jiġbidni lura da. U niftakar at one point that mela Julia is okay, Abigail is okay, il-kumpanija is doing well, I can go. I'm not joking, eh? And that's what you feel. You feel rassenjament totali, tajt. Okay, it's been a good adventure. Għalmenu kien ikħalrit. Mbagħad jitħox raf moħħok tajt le. U niftakar naħseb one of the last times li tlabt. Imma mhux tlabt. Għax jiena taf jiena ma nemminx f'reliġjon spiritualità iva ma naf li hemm xi ħaġa. U niftakar qotlu dit-talba tlu univers li ma nafx int, ma nafx xemm għatlu jien ma jimmux ħammuta. U f'daqqat ġimgħu ġaġan. Tollini u s-sabbatni fuq il-blat. Niġri u nara l-Isaac u l-Mirkotilajn. Imma kienet hekk, ġifieri. Kont ħaċċedi l-aħħar. Da, kont ħaċċedi l-aħħar. Konna maħlubin, man. Ma jħallikx titla', ma jħallikx titla'. Kelli ftit dik l-esperjenza darba mhux dik l-esperjenza simili ħafna, frustranti ħafna, dbażrek ħafna iktar milli tassumi li sad bażrek. Konna tfal, kellna xi 15-il sena u kelli l-kuġini ta' Għawdex. U jien kelli dil-ħabta men, il-kuġini ta' Għawdex iżgħar minni. U kont indaħħalhom f'xeba inkwiet. U waħda minnhom kienet dirja li konvinċejthom insejt kien xi Ottubru l-baħar imqalleb li mmorru nomu Ixlendi m'hemmx dak it-torri hemm barra. Ija. Il-ponta ta' Ixlendi. All right. U konvinċejthom bil-babysitter kollox li kellna babysitter. All right. U perswadejt anka l-babysitter li din idea tajba. All right. Bizna nomu u lejna għadu għost aħna ta' tfalli aħna ma bdejnix nifmu l-periklu xkien. Istifemni. Għax il-bahar. Kem kellek żmien? Jien kelli xi inqas minn 15, ixta 15 konġa. Le, jien kelli xi 14, Edim kellu 12. Okay. U naħseb nżilna jena u Edim. U dal-bahar beda, ovvjament, bdejna naħdu għost, għax da beda jollina u jisabbatna. Unbad ġejna biex nitilaw, għalla ma stajniex, men. Eżat kif dejtajt inti, jaħtfek hekk u jiġbdek. U jiġbek lura, inti taħseb li wasalt tlajt fuq il-blad. Eżatt. Dis-saħħa, isu xaħat jaqbdek hekk u jerġa' jiġbdek. Tal-bliet. U hija vera surreali għax likwidu da. U tibda tajt, imma di vera tiġri. U għeja, dik kif jista' jekk jena bdejna, u għeja ħat ispiċċek l-avventura ta' Take-Two għamil dal-imbarazz kollu, għaddejna, ekk ħat ispiċċa, ekk it's incredible, it is incredible. U inta issa l-ewwel qed jiena naf li hemm xi ħaġa. Di reċentament li sir daqshekk perswas. Hija reċentament, kif taf jiena I was on the verge of jiena qatt ma kontateju, qatt ma nista' ngħid li kontateju, għax jiena għalija preżunzjoni li tajt jien nemmen f'xi ħaġa. Preżunzjoni tkun preżuntus? Tkun preżuntus. Jien ngħid li nemmen xi ħaġa u jien ngħid li nemmen xejn, hija tkun preżuntus għax ma nafux men, kif jista' jkun tajt, x'taf, kif jista' inta qastaf x'ħajġri għada, qastaf x'ħatu għall-breakfast. Tista' tgħid li jekk hemm xi ħaġa mbarra jew le. Imma dejjem kont ngħid ma nafx, imma inxaqleb lej probabbilment m'hemm xejn. Xorta ngħid illi kont ngħid jekk hemm xi ħaġa, da ma jafx neżistu. U kont nikkomparaw mal-bakterja. Aħna mimlin bakterja minn ġewwa u minn barra sewwa. Il-bakterja hemm qiegħda, imma inti taħseb il-bakterja inti tara, tafbiha, m'għandix interess fuq il-wellbeing tal-nies. Probabbilment jekk inti tara ħadd teqrida tiżgustanti. L-istess ħaġa ngħid jiena li da jekk hemm xi ħaġa, però tlaqqas li neżistu laqqas għandu kunċett tagħna. Fimtu, min jaf. Xini, ma nistawx nifmu xini, però reċentement kelli esperjenza ayahuasca, kelli il-fortuna li l-ħabib tiegħi Martin introduċini għalija, Martin dejjem introduċini affarijiet vera
interessanti ħafna. He's like one of my mentors. Oh, thank you, by the way. That's very interesting. Ejja, ma xorta, thank you. I mean, yeah, but naprezza. But diskussjoni siħa jekku xtaġi ba jekku mitlekx favur jew le. Ifem. Naħseb li inti tintaf l-infazi ta' ħajli tiqbatni, meta kont sirt id-Dalai Lama. Kont id-Dalai Lama, kont paċifiku, kont vera sibli. Naħseb kelli bżonna għal-gwerra jena fajti. Speaking għal-gwerra. Għal-gwerra, feġġet Abigail. Għamlet ċara. Le, u xikultant tiskanta stra. Fej sejra. Tipprova xikultant. Lebis li daħjar minnu. L-istrina. Anyways, ayahuasca. So, din ayahuasca, it's a medicine from the Amazon forest. It is a psychedelic. Inti Graham Hancock taflija. U fuq il-podcast kellna Matthew. Eżatt, kellek il-Matthew, tkellem fuq Matthew Brinkat li spiegalna anka Eżatt, wara mhux ħanqod nerġa' nidħol. Ovvjament naħseb li hija pjuttost esperjenza personali intima u suġġettiva. Jien kif tinteraġixxi magħha li. Iva, mela. Speċa l-aħħar darba ltqajt ma' u għalli biex u ħa il-balz ta' ħajtu, imma min kien miegħu kien itterrorizzat għal 10 sigħat speċa jibki qiegħed finkubu li ma jistax jinqala minnu. Jiena l-ewwel darba kienet vera sabiħa, ġifieri kienet esperjenza inkredibbli. Imma t-tieni darba kienet grueling ħafna. Ġifieri niftakarni kont ma niflaħx, kont imbezza, kont tibki. Għaxi, għara huma kif id-diskruvu għaw vera, huma jituħota over fuq 3 ijiem sewa. L-ewwel ġurnata, għax inti tixrob il-mediċina 3 ijiem. Over 3 days. U kif jiddiskruvu jilek l-ewwel ġurnata isa operazzjoni tiftħek u tara x'in il-problema. You deal with your issues and whatever they are. It-tieni ġurnata. Ok, mela naħduha bil-mod għax naqra komplessa. Mela, ħanibdew fuq kirurġija tal-ispirtu x'inhi. Ayahuasca taf x'inhi l-ewwel ħaġa? Ayahuasca, mela, għandi idea, speċa hija pjanta li tnejn. Huma żewġ pjanti ta' xejn ma naf. Ayahuasca hija ġiex pjanti. Waħda minnhom hija Diethyltryptamine. Il-famuża DHT. DMT, yes. DMT, xejn ma tiġib sew. DHT huwa dak li ġalek tiqrih. Ma xejn. Thank you, John, thank you. Ħanilbes il-beritta fuq di, difu l-beritta. Ġaluni neħħi il-beritta temmen. Le, mela, DMT is naturali f'moħħok inti, ġifieri inti kulħadd għandu. And it is, hija dik is-sustanza kimika li tejna biex noħolmu, nikkreaw il-kapaċità tagħna biex inħarsu fil-futur ikollna l-viżjoni tal-futur u nippjanaw, għandna bżonna. Però il-moħħ il-ġisem għandu inhibitors. Għandu kimiċi oħra li jżommu ċertu livell id-DMT. Sewa biex tkun tista' tiffunzjona b'mod normali u tiġi f'din il-plane, seweċa. L-ayahuasca żen ayahuasca vine li hija it's a vine, pjant oħra illi di li tagħmillek illi daw l-inhibitors traqqadhom. Allora inti minflok id-DMT jitla for 8 minutes, 10 minutes, u mbagħad jibdaw l-inhibitors u jiġibu għalura at a level tagħmel 8 sigħat hemm fuq. Sewwa. U you can tivvjaġġa huwa jgħidu it is a journey għax tmur ġo postijiet inkredibbli. You know? Għal dik il-kirurġija, ġifieri di tagħmel tidħollok tipo fis-subconscious. Fis-subconscious, fit-tfulija, fit-traumas. Fit-traumas tiegħek fit-tfulija, tiffaċċa l-mewt tiegħek, tiffaċċa l-mewt tal-maħbubin tiegħek. Tiffaċċa il-biżat li jkollok u tiffaċċa il-weaknesses tiegħek. Ara the way you describe it, għarajna, ħanidlek, mela, l-ewwel ġurnata tiftħek u tara xem, it-tieni ġurnata toperak u t-tielet ġurnata tfejqek u tistiċjak. Ġifieri t-tielet ġurnata tħossok ġifieri. U aħna we describe it, kull minn nagħmilha u kull minn naf li għamilha, you're given a superpower. U kif nista' niddeskrivija li inti terġa' ssir tifel, letteralment, inti terġa' ssir tifel, però bl-esperjenza tal-ħajja li għandek.
Fint għandek dak il-potenzjal ta' meta kont għadek tifel. Lim elementi ta' tfulijiet tal-ludi għal-jom? L-entuzjazmu għal-ħajja, l-innoċenza, l-imħabba li kollok lej kien nifsek. Aħna li jiġri. Għansaqsik forsi mistoqsija li kallet t-preċedi dan kollu, għalfeja eleġejt li tidħol għalija? Għal-ayahuasca? Jini l-ħafna naqra fuqa. Jina kont il-tqajt ma dan il-kittib Graham Hancock għax li jikteb fuq inta tli nħobb l-istoria. L-istoria nħobba ħafna, ma parti l-istoria jina nħobb ħafna u koll. L-istoria li mux miktuba. Li mux miktuba. Mill-akademiċi. Eżatt, illumaw dibattitu kbir għaddej. L-arkeologija klassika versus l-affarijiet li qed niskopru bħalissa li tiġu skoperti bħalissa fej li jisfidaw li qed jisfidaw ħafna l-affarijiet li konna naħsbu. Ġifieri, pereżempju timeline ta' meta l-bniedem ġi fid-dinja, dejjem it's being pushed back ħafna. Pereżempju, hemm postijiet li tisibu artifacts, mhux qod nisemmi, one of the biggest ones. Hemm cave ħawwa dak Göbekli Tepe. Göbekli Tepe fit-Turkija. Imma hemm ġo Russja jismu Denisova. The Denisova Caves fejn sabu remains ta' li mhux suppost qegħdin hemm għax it is like għax they pushed the timeline back 100,000 years. Imma jidirli m'iniex ċert meta qrajt Sapiens Homo Denisova mhuwiex Homo sapiens huwa xi xorta xi varjanti. Mela dik oħra, qabel konna naħsbu li kien hemm nagħtu każ minn xi erba' Neanderthal, Homo erectus, Homo sapiens u hemm xi oħra. Issa qed jgħidu li hemm 15 il-ġeni ta' Homo whatever. Issa again u din issa saret dawna ma kinux wieħed jiġi wara ieħor, le dawn kienu kollha succedu fl-istess ħin. U issa jaħsbu wkoll li Homo sapiens but these are all theories, but il-fatt li qed jistaqsuhom juri li we're waking up speċi ta' illi probabbilment Homo sapiens kien dak il-kreatura li neħħiet l-oħrajn. Jafu biċ-ċert li pereżempju il-DNA ta' Neanderthal għadu prevalenti ħafna fil-bnidem tal-lum. Homo sapiens. Konna letteralment nimmejtjaw magħhom, bla bla bla. Issa, Göbekli Tepe, it-Turkija, it is 12,000 years old. It is the oldest ruin so far discovered. But there are others. Hemm postijiet, per eżempju, illi jafu l-qegħdin hemm u għadhom ma fetħuhomx għax jew ma jistgħux jew hemm problemi fil-reġun. So it's a very interesting time. Insomma, u dan Graham Hancock kien ġurnalista u mbagħad darba minnhom batuh fuq xi storja biex jagħmel riċerka assignment minn l-Etjopja u hemmhekk sar jaf bil-Ark of the Covenant u beta jiskopri fuq minn hemm fetaħ kollox. U along the way iltaqa' ma' ayahuasca. U jiena bdejt naqra ħafna fuqha di l-ayahuasca x'inhi u nagħmel riċerka fuqha, and basically it's a very very ancient plant medicine from the Amazon, but it's only one because there are others. Ekku. You know, I mean, per eżempju. U jitkellem ħafna fuqhom Hancock anka per eżempju il-Greċja jitkellem fuq dan it-tempju fejn kienu jmorru jagħmlu dawn il-festivals Dionisjani. Iva. Kienu jagħmlu għabdil xi tip ta' huma kienu jiklu l-barley, ma mhux il-barley jessaġ kienu jġibhom ħara. Kienu ħadtu ma xi ħaġa ma tax nafu. Il-barley meta kien jitnawwar kien idur għalih xedudu. U da d-dudu, nsejx kien jismu, ma da d-dudu kien Julian. Fit-Merija. Kif naraħ il-podcast. Julian. Le, per eżempju, il-Russja għandhom tagħhom, għandhom xamanizmu tagħhom. Ikteb barley psychedelic għax issandi kurzita għaġeb. Il-North Americans għandhom il-peyote ceremony. L-oħrajn għaw Doors of Perception għaw ta' Aldous Huxley. X'kienet il-meskal? Le, nasib peyote ta' kien. Peyote kienet. So, there are a lot. U Hancock jemmen illi there was a technology which was based on psychedelia rather than the technology. It is a technology. I mean, what is a techne is something that a human changes and uses to move forward. It is a technology. There's different types of technology. And he believes that this technology
was what brought about the first Sapiens. incarnation of civilization, biex ngħidu hekk. U he backs it up with a lot of kind mhux kull ma jgħid għalija huwa Vangelu. Xi kultant he stretches here, he stretches there. Però he's onto something żgur. U insomma, u ġiet li l-opportunità biex nagħmel ayahuasca, provajta. Dik hija saba, Eleusis kien it-tempju. Eleusis. U x'kienu jieħdu però mela. Whatever, I can't read. Bata fil-massax naqra ħafna jena, you're gonna have to do it, bro. Jena mux ħafna ħjar minnek. Mela, it is widely believed, it is widely believed, mittina sentenza naqra ta' bro, s-nofs sentenza. It is widely believed, kabbar naqa Ġiljan. Mela taħadda mill-laptop. Mela, scan to the right. It is widely believed that Kayakon usually refers to psychoactive compounded brew, as in the case of the Eleusinian Mysteries. Kayakon was used at the climax of the Eleusinian Mysteries to break a sacred fast, ġviri kien jagħmlu l-fasting ukoll. L-istess bħala ayahuasca ġifieri. Huwa simil ħafna u li tissaffa. Yes. And it's mentioned as the greatest drink of Greek peasants, ġifieri daw kienu. Ifhem, sa reċenti ħafna għalla nis fucking birra u hekk kien jixorbu ġifieri ma xaġa oħra. Le, dik oħra. Ergot is the name. So skużani, the commonly hypothesized psychoactive agent is ergot, a type of fungus that grows on barley and other cereal grains that, if ingested, causes pain, hallucinations, and convulsions. Not fun. It does, however, contain an alkaloid that is a forerunner to LSD. Għaliex hemm misfel? Dak huwa li l-episodju tiegħek. Le, so... U li Carlos ħajġibilna naqa' minn dal-ergot. Le, Iva. Ifhem, fil-Amazon hemm tribes li malli jitwilet il-baby l-ewwel ħaġa li jituh lila. Mbagħad they give him to the mother to breastfeed. Mela. They are imma f'dożi ovvjament nittama. Ma nafx. Jekk tagħtilha ma siġra tkun taf id-dosa. Le. Imma li tagħmlek and then you go into this journey and it's incredible, ġifieri. And għax ħafna nies jgħidu imma tkun on the substance. It's not the substance, mhux is-sustanza li għandha l-power għax magħha jiġi iċ-ċerimonja. U tara, onestament, għattina li l-ekun għajdar kullħat, t-prova biex tkun taf, men. Imma iċ-ċerimonja bil-mużika, bil-practices, it's incredible. And you face, jina toħroġ minn hemm, u kien hemm każijiet fej per eżempju people that were heroin addicts for a long time, they just quit, just stop and change their lives. I've seen incredible things, anka fija, anka f'nis li naf. Xinu għal-bidlit li rajt fik? Jien rajt, per eżempju, jien rajt ħafna iktar kalm. ħafna nqas indannat imma taqbizlek id-dum ħafna iktar biex taqbizlek issa. Saret iva. Madux il-punching bag tiegħek special steering, per eżempju. Le, tikkalmak. Mhux tikkalmak, turik, jiena naħseb illi l ħaġa turik illi hemm xi ħaġa vera reali hemm barra u inti parti minnha. Jiena tiqaf tibżam il-mewt. Jiena llum il-razzja tiegħi mal-mewt ma diġ das, kważi ma diġ dik il-biża kbira, ngħid. All right, I look forward. Jiena ġifieri straight ngħid, jiena I want to continue this practice as part of a preparation for the time when I have to say game over, you know? Ġifieri inti tagħmilha periodikament? Yes. Yani is-CC li m'ammur, issa nixtieq nerġa' mmur dal-waqt. Għax ara, this is not a party drug. Ma tistax tħares liha bħala party drug. It is a prayer. It's just a different kind of prayer. And ħana ngħidlek ħaġa. Jien meta kont taħt l-ayahuasca, waħda mill-affarijiet li saqsejt. Għax inti letteralment it's a conversation, jiena meta saqsewni what is this? How do you feel about this? The best way I could describe it, tatilhom aħna kreatura, we are in mourning. We are a species in mourning. Aħna tlifna xi ħaġa vera prezzjuża. Fimt, aħna meta tlifna l-konnessjoni mal-univers.
isna is-psychology tagħna got fractured and everything we do is to try and understand why we are here and what we're all about. Ma nafx inti rajtu naħseb The Denial of Death. Le għadna ma rajtux. Rajt xi passages ma rajtux kollu. Mela, The Denial of Death, it gives a very good understanding of this. Linti, whether you are the Pope, you are Adolf Hitler, Michael Jackson, anything you're doing is just to try and understand why you are here and deny the idea that you are going to die, man. You are going to die, no matter what you do, no matter how high you reach, no matter come għandek ego, come għandek fluke, you're going to die. And that terrifies us. So we spend our lives running away from that. Okay? What ayahuasca does, it tells you, it's okay. It's okay. You know, you're going to die. It's okay. Let it go. Uniftakar one of the questions is sayt ayahuasca, għaxħana, what they call it Mother Ayahuasca. Xi, waħda mill-manifestations tagħha tiġi isa kreatura tkellmek, tara, niftakar nara witch, bid-dawl ħireġ minna, bil-cloak of light. That's how she comes across. But you have your time, make the most of it, and let it go. U waħda mill-affarijiet tara malix. Why? Why must we face that? And the answer was because everything passes. So let it go. And the fact that you face that, you are so much more at peace. And you start enjoying. Jena tibda tapprezza ħafna iktar kull ħaġa li tiġi lejk, man. Anka nista madwarek, xkultant narani, niqafek ngħid, wow, dak il-bniedem hemm u dak il-bniedem hawn. Kemm jiena fortunat li sirt nafu. Kemm jiena fortunat li qed ninterġixxi miegħu. U inti taf anka nies illi qabel kont inħares lejhom as people that I consider evil, they still have a value. Waħda mill-affarijiet li kont hemmhekk qatt ma għaliex tippermetti li dal-persuna jagħmel dawn l-affarijiet. U l-missaġġ and one of the things qalt li niftakar qalt li għaliex taħseb illi aċċettajt illi il-conquistadors l-Ispanjoli jiġu fil-Amazonja u jeqirdu kultura. Għatlax bekk, jien stajt noħroġ fl-Ewropa u fid-dinja. You cannot understand how I work. I take and I give back. I take and that's the universe. And when you least expect, and it's incredible because it gives you such strength, man. U naħseb li dan it-talim ta' isu xi spiritu li prevali li ma nistawx nifmu u li anka fil-ħażan tiegħu jew tagħha hemm xi xorta ta' pjan divin. Huwa xi ħaġa li jidwi ħafna reliġjonijiet. Qegħdin fil-reliġjonijiet kollha ħadd ma jista' jifhem x'għandu preparat għalik, you know. And that's the same thing. Għax ukoll jiena r-reliġjonijiet ma tantx jogħġbuni għax ir-reliġjonijiet fortunatament huma politiċizzati ħafna u llum biex inti kollok reliġjon you have to politicize it ħafna. Għalhekk imma ħafna minnhom għax mhux koll, ma jena ngħidu ħafna minnhom, anzi naħseb kollha għandhom bażi fiha, għax inti għandhom bażi fiex fil-politika? Le, għandhom bażi fil-verità. Inti verità waħda u inti għandek verità waħda. U mbagħad tara kif iddawwara u tieħu minnha u l-reġjun hekk tagħmel. Inti għandek il-verità u tieħu angle differenti. It's just daqisek għandek futbol, inti għandek it-tim u jien għandi t-tim, imma l-logħba hija waħda futbol. Fimt, u xorta ħan iltaqgħu ġo stadium u nkissru xulxin u hekk qed jiġri fid-dinja u dejjem hekk ġara fid-dinja. But the game is football. So, and whatever. Jiena dejjem rigwardajt Does this make sense to you? Yes. Fil-fatt ħanibdi fuq dak li qed tajt inti li l-qalba tar-reliġjon u l-qalba tal-kittiba reliġjużi antiki li sawru l-Bibja. Naħseb jiena kienu nies li kienu
jippruvaw ifittxu l-verità. U naħseb kienu nies li kienu kollhom ħafna ħin biex jikkontemplaw, żgur, għax daw ma kellhomx id-distrazzjonijiet li kellna aħna. Biex l-eżistenza, il-finitudni tal-ħajja, il-ħażen impliċitu fid-dinja li inti titwieled biex tmut, naħseb daw kollha kellhom mhux naħseb kellhom ħafna ħin biex jikkontemplaw ħwejjeġ bħal daw. U probabbilment kienu qed jieħdu xi type of psychedelic ukoll. Għax dik li tnajt, lekin meta kont tnajt li ħana wera species in mourning, li ħana tlifna dil-konnessjoni. Din il-konnessjoni ġifri hija pereżempju jekk qed nifhmek sew, dil-konnessjoni hija l-istess konnessjoni li nkisret meta fil-Genesi hemm miktub li aħna il-Garden of Eden. Eżatt. Yes, jiena għattilhom jiena meta saqsewni what was the experience, kif kienet l-esperjenza għalik. Jiena ħaġa nista' ngħidilkom, għattilhom għax jiena minħabba li għandi twemmin Kattoliku Kristjan, ħan interpreta ovvjament minn lenti kristjana, kif kont musulman, probabbilment ninterpreta minn lenti musulman. Ġifieri inti rajt figuri li appartienu. Le, mhux hekk qed ngħid. Ġifieri ħan nispjega through lenti kristjana, x'inti semmejt il-Garden of Eden. Allora jien ħan nispjega through the Garden of Eden. Fimt? Jiena lija It's the fall from grace. When we lost the garden. And we are trying to find that in some way or other. That is why we chase whatever we chase, whatever we want. Because we're trying to find something in us that we can't reach. Ayahuasca gives it. Ma naħseb fuq din naqblu li ġejna imwarba mill-ġnien tal-Eden fil-verità meta tant sirna fis-sens intelligenti u bħala side effect ta' dik l-intelligenza żviluppat il-kuxjenza u f'dik il-kuxjenza l-arfin li semmutu. Yes. Pero ayahuasca li tik tajlek it's okay. So then you can dance in the garden. And I'm not joking, man. You feel pure joy. On the third day you feel pure joy. And the thing is this. That joy is not something that you carry with you all the time. Yes, you do. For a while. If you work at it. Għax inti għajdulek, inti ma tistax per eżempju, qabel ma tmur ayahuasca, you fast, you don't smoke, you don't drink for a second ti għamilt iċ-ċerimonja. U la nerġajt mortu, tiħu l-whisky u tlajt paċa u sirt zibel, obviously you're gonna die, ġizzi. Minti palissa t-tixrob. Ija nixrob u mpejjeb, nammetti ġifiri, laqqas ħafna ma ġifiri. Nġibu birra? Nġibu birra. Nġibu birra. Komplej. Applej. Interessanti da, So that's it basically. But jena dejjem natlek li, give it a shot, try it, and then we talk. Hemm ċertu figura fajti, jisimha Maria Brown. Fej l-elementi kollha tal-patriarkat tas-soċjetà jmorru biex imutu. U jisplodu fel-farfet. Sa mhux ħanitħollok fiha dik. Kolla jkantaw Independent Woman ta' Destiny's Child. Qed neżaġera, imma jiena għandi ġifieri ħajra kbira li niskopri tiddejjaq xejn. Meta qed tiddejjaq. Tafx ċandna bżonn però. Nistgħu nifqu 2 minutes, 1 minute. Titieħu pawża. Ma nagħmel toilet malajr. Qed nara l-birra ġejja u ma rridx nagħmilha waqt ikun hemm argument ħodd għaddej. Psychedelics Part 2 la tiġi Maria Brown. U l-patriarki li mutu. U l-patriarkati. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tgħaddi fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Fuq il-laptop tħareslu bl-ikra. Dejjem tħareslu bl-ikra, tobodu l-laptop. Xamilla. Xej, tobodu l-laptop. Taf li fuq għad nitkelmu. Fil-fat, mux fil-fat, fil-break konna għad nitkelmu fuq dal-film. Ejja, ma tistax taħrab mill-patriarkalizmu li konnet najdu. Mill-ħakma ta' Maria Brown. Joyel għandi. Għandek Joyel, bro. Għandek Joyel li. Dinja li aktar ma jmur aktar saret basket ta' ħġiġ. Sorry? Joyel f'basket ta' ħġiġ. Spiega. Għax inti tagħmel omrok tfittex f'basket li jkun mimli ħġiġ imkisser. But fl-aħħar sib Joyel. Absolutely. That's a very good analogy. I love it. Proset. Ma nafx minn fejn ġibta. Naħseb kittib u vera. Kultant
Kultant Tiddeletta, kien Buzz. għallimni u spiex ta' minn hemmhekk Taħħa. ħajti mar tal-ħala. Vera fotilek ħajtek. Konsept id-Dalai Lama li ġibtek fil- Ma possibbli. Mux jiena propja. Oħtok. Inti kont l-emmissarju. Jiena ma dik dejjem, dik dejjem. Inti dejjem kont Dik l-emmissarju. dejjem. Oħtok tkewwesek fil-koldrin un bat tajt li, mur, tini zrinċ tajt li hudu. U jiena nieħdu. tibatek. Eżatt. Mela, faqqa. Fuq Uwija, konet najdu fuq Uwija, xkellna, mela, iva. ma jafx, Uwija huwa film, feature film Malti. Feature film Malti ta' Kit Tedesco. Id-direġi u kitbu. Kidbu Iva, xu kif. U minn id-direġi ċekja għadha. Le, dirġi hu. U wkoll, U alright. director, mela. U producer għamlu minn flusu, ġifiri jena li huwa. Minnajr kappell, minn flusu. Minnajr il-font ta' Xej. Fil-fat mar kemm il-darba applika u dem irrifjutawh. U fl-aħħar qabad u d-deċida jagħmlu hu. U jiena oġobni ħafna. Jena li l-ewwel ħaġa huwa hija ħaġa vera koraġġuża li għamel, għax qabad dan u letteralment għamel dal-film. U jiena ġobni bħala film, jiena ġobni ħafna, sija bħala storja, sija bħala approċċ. Fuq x'inhu l-film? Jekk ngħidlek ġifieri Hija ma tieni synopsis, jew tieni tagline. Ara, bażikament fuq dan il-ġuvni jipprova laħaq mal-ħajja, għandu ħolma li jsifer jistudja barra, jaħdem, jistudja, mhux qed ilaħħaq. U bot ikun hemm car accident, il-familja tiegħu taħseb li jkun involutu għax ikun hemm car accident fej ħana mill-spoiler bażikament, ma xiex. Le, tagħmilix l-spoiler, tieni speċta naf it-tema x'inhi. It-tema hi fuq il mela on the surface it-tema hija fuq il-traffiku u drinking and driving, ma it-tema hija il-Maltin u r-relazzjoni tagħhom l-istil tal-Maltin li aħna bażikament kollox jgħaddi, li aħna għandna din il-konċett ta' l-axxafarizmu, l-eseferizm ħafna, fimt il-uwija, letteralment uwija, ħriġna, xrobna uwija. Imma jekk inti tanalizzi sew huwa ħafna iktar profond minn hekk. Hija bażikament fuq il-marda Maltija illi kollox jgħaddi, kollox okej, mbagħad naraw x'jiġri, mbagħad kemm il-konsegwenzi u xorta nibqgħu għaddejjin minkejja dawk il-konsegwenzi inkomplu nafġu qisu ma ġara xejn. U vera sabiħa li inti l-ewwel tara fuq jiena li ħanejt x'ħassejt jiena meta rajtu sewwa l-film. Għax il-film l-ewwel ħaġa għamlu kollu minn flusu. Allura bħala teknikament hemm problemi fih. Hemm atturi l-acting vera tajjeb għalija u l-scripting. L-acting kollu tajjeb għax l-acting diffiċli li jkun kollu tajjeb minħabba li il-pool ta' atturi mhux daqshekk kbira. Jiena l-ewwel darba li rajt. Jien ma rajtux jiġifieri. Mela jiena l-ewwel darba rajt film Malti fej ma ħassejx acting. Taf kif ma ħassejt hawnhekk isu niżel. Kien hemm punt fej ħassejt li l-acting se jkun aħjar. Imma minħabba l-effort kien tant sabiħ, minħabba tant kont investit fl-istorja, laqqas biss tajt każ. Għalkemm kien hemm punt u mhux ħanajdek li qed ngħid ma rridx nħassrulek illi kien hemm xena li ħassejt illi di żejda jew di se taqasruha ma kellhom bżonn di xena. Di sena isa taf kif inti meta tidħol ġo storja tengage f'dak illi jgħidulu ta' suspended reality. Kien hemm punt fej ħriġt minna. Unbaħ kelli bżonn nerġa' nidħol. Imma ħriġ minna għax l-illużjoni nkisret għax. L-illużjoni nkisret għax l-acting ma kienx 100% u ħassejt illi di-xena kienet superflua. Jiġifieri kif it-tekil. Ġifieri tnejn, ġifieri kemm għall-plot ma kienx utli. Ma kienx qed tmexxi l-istorja l qudiem. L-iktar seta' titqassar. Ħassejt li seta' titqassar. Però għaxu l ħaġa li jiena ġabit li lura l-memorji ta' meta kont żagħżugħin. Il-paċevil ta' żmieni, fimt? Fil-fatt hemm xogħol. Inti paċevil. Bis-serjetà bro. Dika konversazzjoni twila sabiħa. Le paċevil. Eżatt. Aħna vera stampa. Għax meta kont qed noħroġ paċ minn paċ minn kont dieħel f'paċevil naħseb. U bat kien hemm punt fejn konna paralleli, ġifieri. Kien hemm ħabta fejn kien hemm konverġenza. Minkejja li jiena kont nagħmilha mal-Mostin.
Eżatt. Kien dik il-ħabta ma dejjem konna nagħmlu Inti mal-mossi. kellek klikka vera ħelwa, vera simpatika kienet. simpatika, Ħafna, u vera hekk, vera. Sweet bunch of guys. Tal-ġentilezza kienu. U vera. Ġili kont narak il-patri, kont ngħid il-ma ġanna. Imma insomma. Ma fil-verità kienu ġifieri They're beautiful people, man. Illum għadni nafhom sal-lum, u kollha ġifieri, they're fantastic people. Imma ħanajlek jiena nemmina, jekk ma tgħaddix minn dak iż-żmien, x'izdik Le, bro, jiena għadni nħobbhom il-ġifieri ma inkredibbli tal-lum. Ġejt tagħmilha, I mean, come on. U insomma, dik parti minna. Però jiena oġobni ħafna l-film għax bħala storja, anke kif inhu t-tekiljat, kuraġġuż ħafna x'seta vera faċilment zelaq u sar tal-żibel dal-film. Imma ma ġraċ. U ħankun onest, malli beda mal-ewwel dort fuq it-tfajla x'kienet dejja tila jaġobni dal-film. Malli beda ġi letteralment mal-ewwel shot għadda film tajjeb, għandu xi ħaġa, jaf x'qed jagħmel. U mbagħad dejjem tira. U kien hemm punt fil-film li vera li kienet vera bil-bajt minn naħa ta' akid. Illi dan l-istorja spiċċat għaliex qed ikompli dal-film. L-istorja li kienet jirrakkonta spiċċat. Kien hemm ir-resolution, okay, kollox sew, bla bla bla. U mbagħad għadha tkompli, u mbagħad tinduna illi komplija u xorta kienet neċessarja. Bstja. Tifhem ġifieri taf kif, ġifieri Tieħu sena kbira xi ħaġa bħal dik. Hija t-tifel bravu. Jiena t-tifel bravu u mort fuq u għatlu kemm toġobni, nixtieq naħdem miegħu f'xi darba anke Abigail tħossha l-istess u vereb. Eżatt, ġifieri jiena qed noqgħod attention ngħidlek biex ma nħassrux lilek u ma nħassrux lin-nies barra semmi s-segwaċi. Is-segwaċi. Imma jiena nemmen li worth it taraħ. Xi għalija l-ewwel film-Malti għalija li vera oġobni. Qiegħed Pirate Bay? Apparti Luzzu, għax mbagħad Luzzu ħaġa oħra, ma Luzzu huwa film tajjeb ħafna. Ta' Pirate Bay kienet ovvjament. Le. Għadu le. Ħadd m'għandu jitella fuq Pirate Bay. Eżatt, Luzzu hija ħaġa oħra, ma Luzzu ovvjament id-direttur huwa għalkemm huwa Malti u Amerikan, it's a different ball. Ħareġ New York minn Eżatt, it's a different ball game. This is this born and bred. Atturi kollha Maltin, storja vera Malti, anka Luzzumma. It's a different ball game. Le, il-fatt li joħroġu daw it-tip ta' films, li jkun hemm xi ħadd li jieħu dal-pass kuraġġuż fi klima jew f'kultura li ġeneralment ma toħloqx films. Mhux hekk. Hija pjuttost. Aħna għadna fl-infanzja aħna l-industrija tal-films għadha fl-infanzja. I mean, issa okay, I mean, qabel Limestone Cowboy kemm kienu saru films. Limestone Cowboy tiftakar minn Limestone konna ngħidu it's the first film in 30 years xi ħaġa. Le kien hemm Simxar? Le kien hemm Simxar u mbagħad Limestone, eżatt. Ġifieri ara kien hemm il-Gaġġa, kien hemm xi films oħrajn imma żgħar. Kien hemm xi ħaġa żgħar ta' Doneo tal-karozzi. Imma eżatt, Solitaire. Eżatt. Imma xorta Solitaire kien vera lokali. Bħala Simxar kien għall-esport, imma u l-fatt li t-tekilja dil-ħaġa li għanna Malta li l-kunċett ta' uwija, kollox okej. Li dik il-tema ċentrali hija vera interessanti. U kif għamilha ma għamilix ovvja, għaxu se jaqbad t-tekilja through the obvious channel, which is politics, which is economy. U t-tekilja through din il-ħaġa ta' xorb, sewqan. Mill-mikrokosmu imma t-sezelot. Jena li bravo ħafna u ta' min jaraħ dal-film. Jett għadu s-sinema ju? Għadu s-sinema? Nittanta murra. Ma ftit fadal, ġiġi murra raħ, ftit fadal, ma tanġ fadallu. Għert it-taraħ. Naddi. Int partikolarment, u taf xiex kont senajt fuq l-iskript vera interessanti. Għax l-iskript, jena ħalit kellem kif ħassejtu jena, s-sovjament għan jgħajt Iva, jew le, ma biex mija. Id-dialogu mhuwiex perfett. Kiku ħana pala script writers, naħseb illi konna nitlu għal dialogu iktar mirqum, iktar kreattiv, pero għaxu naħseb kif ħadmu, kif letteralment, hemm ħafna improvisation mill-atturi, pero vera reali, men. Illi inti tajt, it's working, il-lallu kemet jaħdem, vera jaħdem dal-film, all right, dik il-kelma mhix eżatta, dik il-frażi mhix imma mhux nie ħażina, nie reali. Aħna għandna tendenza nfittxu għal-mużika jena għanti. Jena għanti nfittxu ħafna l-mużika, inti tfittex ir-rap,
Fitxu għanna U jena ritmu. fittax il-rock, il-ritmu, pa. Jena taf kif, jek fil-sentenza ma nħoss dik dina da differenti, pero reali, men, tajti l-asser. Bravo. I am a fan, I'm a fan. Tal-ġen. Wara dak l-elogju. Le, ma veritat najt. Le, persuas, le, u naf l-verità tajt għax kontu t-dibattu waqt il-break, għax Matthew għalli moġbux. Għax dak spiex ta' jina sapjajr. Ma, lenti differenti u jena u. Eżatt, għandkom ottika differenti. U di tiġili ħafna ġifiri, ġili per eżempju nara film, per eżempju, li vera ġratli mal-mara, ritnurija konti li najdila men. ħanurik, huwa komedi li kitbedda u l-axħar 10 snin. Xini limi? 4 Lions. Tajba, 4 Lions. Alla, film brillanti. Intom rajtu 4 Lions, minn ra 4 Lions? Ta' minn taraw, guys, nizluha 4 Lions. 4 Lions, le. L-isfortuna, għaxu 4 Lions jitkellem dwar atti terroristiċi fil-punent. Partikolarment ikunu qed jikkomplottaw biex jagħmlu att terroristiku ġewwa Londra. L-isfortuna ta' dak il-film kien li fil-ġimgħa li nadewh kienet l-istess ġimgħa meta saru l-attakki fuq Londra. Bis-serjetà. Allura biex ta' kienu tisbuha vera kważi impossibbli li jippromovu kummedja fuq daw terroristi li kienu qed jikkomplottaw biex jisplodu. U mal-London Meriton ikunu ħajsplodu. Ejja, huma jkunu jisplodu London Meriton u bad things go. Brillanti, film brillanti. Insomma, mux sanajt iktar, minn marax, 4 Lions u... Araw, men, Insomma, mal-mara ġrali jek, ġviri jena rajtu xil-11 darba dal-ostra 4 Lions, et nitħaq un-nuħxa u nati bil-pon mal-emħadda u l-mara tijaj jett prepara l-karti għad-divorzju. Tipo, jena għandim miġnuni u baħnana u ħdejja. Xed namel mija. U il-mara l-lum vera timpenġija jisa xid despota. Le, ma vera mijiex. U vera tal-ġen, vera... Nice. Soft but firm. Soft but firm. But firm, bro, but firm. What I like about... Ma naqblu. Isma, konna nitkellmu fuq qabel il-digressjoni, konna qed nitkellmu fuq l-esperjenzi kif il-mara li konna titkellmu fuq kif il-mara hija il-mewt ta' kull ħaġa patriarkali fajtek. Li miex interament il-verità ġifiri il-mara tindokrani b'mod. U tissapporti għak mod tiblaħ il-mara. U sib ġojja kbira fli t-prepara li kell u fli tara li jena speċta. Lex konet najdu fuq l-ayahuasca u konet nitkellmu. Lex kienet fejkon wasalna. Konet najdu t-tipruva. Biex tifra. Reċentament skoprejt b'mod kważi accidentali, esperienza psikadelika li ma timbiċ mis-sustanza, li m'għandekx għalfejn tuħu sustanza liha. Hija forma ta' meditazzjoni li tinvolvi jitiseħ holotropic breathing. Ma għax smajt bieħda l-holotropic breathing, jiena mort nipruva. Ta' dan għaw ta' xismu li jagħmilha fis-silġ? Le, mux ta' Wim Hof. Ma nafx mnejn ħarġed din il-kultura tal-holotropic breathing, bazzgħant inti tkun ekkara ħarsar, urriħ il-spenġija. Bazzgħant inti tkun mindut, sewa, jitfawlek set headphones ma' widnek, bħalma edin aħna jamdulek għajnejk bieċa xarruta, u qabel ma jispiegawlek xie tittamel. Inti bazzgħant li tittamel tiħu serje interminabli ta' nifsijiet fil-font u cyclic breathing, ma taqafx, sewa. Ok. Sajna għalt li ġifri, Jasmin preparatni, għalt li jisma ġon, għalt li jissa li ħajġri inti speċna ħajibda jisu fil-konxu ħajibda jfur il-subkonxu. Sewa, ħatibda l-affarijiet li jkunu għedin mistura fil-iħ, jibdew jipperkolaw jiġu għal-wiċ. Biex ta' jena għamilt ħafna għak namlu lajzbat, namlu ħafna meditazzjoni, speċa kem tista' tkun grandjuża, speċa dil-esperienza ġala darba mux saniħu LSD u xaħġi. Wara 10 minuti nistqar li bdejt nsir naqar relottanti għax bdejt nistor, mux nistor, di jisu moħħi beda jħfif. U bdejt najt, di xaħġa jgħet nfaqali xivina, jena
U imma sakemm dejt nikkontendi ma dak l-inkwiet, f'mument minnhom tfetx in-nanna Ġejni. Bro, tfetx Rajta ġifieri. Rajta n-nanna Ġejni. Wow, man. U n-nanna Ġejni bdiet tkellimni mingħajr ma titkellem u bdiet tispjegali li ħafna mit-trauma li għandien l-uġieħ din ir-rabja li għandi lejn l-inġustizzja tiġi mill-fatt li kienet għexet ħajja għexet il-faqar, dejjem kienet minħabba l-pożizzjoni tagħha fis-soċjetà dejjem kienet oppressata, però inti ftakara kienet intelligenti. Allura s-sistema kienet tifhem kif taħdem u dik ir-rabja li jiena nħoss għall-inkorrettezzi, għall-abbuż ta' żgħir, għalt li dik minn hemmhekk ġejja għax jimbatejta u inti għandek il-ġeni tiegħek. Għadek tħoss dak l-uġieħ li kont inħoss jiena. U tkellimni ir-rabja tagħha bdiet tfurġo fija, ġifieri bdejt najjat u nidajju nixxutja bissi, ġifieri li kellhom għax inti kollok uħud li jkunu qegħdin hemmhekk biex speċa jikkontrollawlek is-sitwazzjoni. Qabżu fuqi, bdew iżommuni, għax bdejt nintilef mhux nintilef minn sensi, imma r-rabja li kelli kienet tremenda. Imma mbagħad wara qisu ma nafx kemm għadda ħin, imma wara perjodu fejn jiena kont qed nirremetti dal-odju kollu, f'daqqa waħda feċ missieri. Il-losra, all right. U beda jgħidli kemm gburi bli qed nagħmel u kemm jammira s-saħħa li għandi biex li my perseverance beda jgħidli, my perseverance. Mbagħad mument minnhom feċ żerni hekk f'xefa il-bot, imma x-xemx kienet enormi. What you had was very close to an ayahuasca experience, minn qed tiddeskrivi inti. It was incredibly immersive. U f'daqqa waħda bdejt nara, kont isni miexi muntanja u kont isni qalb il-poplu Malti. Dejt narfu bħala il-poplu Malti. U l-poplu Malti jkun jisutila din il-montanja lejn dan iż-żerni ġdid. U il-pjaċir, il-sens ta' għena li bdiet tiġri mal-vini tiegħi kienet xi ħaġa ta' barra minn hawn. U b'daqqa waħda bdejt nisfen u nitħaq u nċab u kienet xi ħaġa li Asmeta nisker, ma tantx nħobb nisker, ma tantx jiena. Li qed tiddiskrivi hija esperjenza fuq l-ayahuasca basically. What you're saying is that. Għax it's incredible. Ma did you għomt bil-wif għajnti jew bqajt minn dut? Le, bqajt minn dut li imma konxament bqajt minn dut imma nisfen mal-art ġifieri nduru nitqalleb. U batħim minnom il-mużika, għax inti il-inkollu għandek ġviri, l-elementi huma simili ħafna. Simili ħafna. U ma tibda waħda l-mużika ma tibqax, ġviri, il-mużika u koll taddik isa minn staġuni differenti. U mbagħad isek tasal għall-aħħar staġun li isa. Stess, man. Li isu s-sajf. Eżatt. U tibda tistrieħ. U tagħmel l-aħħar. Tibda ġej għal-ġoj. Ma nafx, isu. Tibda ġej il-ferħ. Tibda ġej il-ferħ. U s-saħħa. Li m'għandek bżonn testernalizzaħ. Li tiġi f'paċi kbira. Imma tkun tittisfen. Le, isfejn ikun għadda, ġvirin tkun jiena issa ma nafx kux kulħadd ikollu l-istess esperjenza, xin darba provajta u nixtieq nerġa' mmur. Li kelli ir-rabja, u mbagħad isa dieqa, u mbagħad mid-dieqa ħareġ ferħ enormi u mbagħad il-paċi. Qed nipprovadi. Eżawrenti, ġifieri. Le. Titbażwar. Ifhem ayahuasca dik li għandek, lew ħaġa inti meta toħodha tkun all right. U bat tibda l-mużika u tibda tivvjaġġa. Ma li taqaf il-mużika, terra tiġi all right. Strategy tiegħek, xorta tkun għadek. U bat tibda il-mużika u tibda tivvjaġġa. U jiena on the third day, dik li tibda tħoss fer kbir. Tibda tisfen. U bat tibda għadha tikkalma. U mbagħad tibda jiena meta nagħmilha kull meta għamilta, samilta darbtej fajti. On the third day, jiena impoġġi fil-lotus position, nibda nimmedita, and I start breathing. U tibda tħoss din il-paċi kbira, din il-well-being, din is-saħħa, you know? Jien li għamilt inti jiena fatt wara l-ewwel ċerimonja li għamilt ċempilt il-missieri
Għaxin tafu l-missieri, u tafu il-relazzjoni tiegħi ma' missieri. Kienet, jimeta kon zaħir kien relazzjoni vera interessanti ma' missieri. Id-diskrivi għana. Mela, ħaġa, missieri huwa l-idolu tiegħi. Najda minna jrebda, ġviri dejjem, jina ħajti, għamilt ħajti, niprofa, naħseb bħal ħafna ġuventu, bħal ħafna rġil, li inti titla approvazzjoni ta' missierek, ta' kif inti għalik il-ħat kollox, meta tħat l-approvazzjoni ta' missieru. Missieri jina u differenti, huwa bnidem intelligentissimu missieri, qalbu kbira, għallimni ħafna affarijiet, għallimni kollox pratikament. Però huwa inġinier u jien artist, man. Allura il-mod kif ommi Petrici. Ommok hija artista. Inħadd ħafna minn ommi u ħadd ħafna minn għandu wkoll, imma dejjem kien hemm din il-clash ta' forces, ġo xulxin li wieħed huwa engineer, kollox pragmatiku, kollox l-oħra hija brillanti imma artista. Allora kelli din dejjem l-struggle fija, jien x'ħankun, ħankun business, art, Mela, dan il-konflitt ġifieri, inti jimbet mill-fatt li inti n-natura tiegħek hija ta' artist. Imma minħabba trobbija tiegħek, rrid li kważi mhux tiċħat l-arti, imma li tkun iktar. Mhux nitħat l-arti, l-arti kienet dejjem subterfuge. Qed nistudja. Subterfuge? Yes. Għax qed nistudja u qed nikteb. Umbat jiġi missieri. Jgħadu nitkellem tqil, subterfuge? Minn taħt, kollox minn taħt. Okay. Fimt, ġivirina, qed nistudja, naf mezz, whatever, u f'moħħi għandi irrid nikteb poeżiji, jew impenġi. Allura dejjem ma tiġi missieri u naħbi. Allura kien dik l-struggle ħafna fija. U kont fil-fatt ma kont żgħir kont impenġi l-murnari għall-ommi. Tajba, jew nikteb xi ħaġa. Allura kien dejjem din l-struggle. Allura kelli relazzjoni vera diffiċli ma' missieri, però meta ħadd l-ayahuasca ċempilt lotlu imnalla kelli lilek speċta u ringrazzjajtu tal-li għamilni dak li illum. U it was so liberating, it was so healing. Taf kif illi. Reazzjoni tiegħu x'kienet? Le, huwa ħada. Kind of, missieri huwa persuna vera ma jorix, anke kmurtan u missieri. Per esempio, realizzajt jiena li kontilu manna il-missieri, men, ħafna. Li klitan u tajlu grazzi, nasib important. U kienet moment vera b'saħħtu, għax isni ħallejt dik ir-rabja tilqet. I mean, dik xorta qabbiziri, ġifieri, xorta meta nibdew nargumentaw jiena huwa naftina dal-għodu pereżempju, illum biddilna batterija tal-karozza, kont se nollih men, għax ma niftew, ħalli, taf kif missieri, dik iċ-ċajta li għandna bejnietna. Imma that was very healing, dik ta' missieri li kellimt il-missieri u għatlu grazzi. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Fatherhood, l-rwol tal-missier huwa xi ħaġa li ifhem jitkellmu ħafna dwar nies bħal Jung u Freud u naħseb li għandhom hemm ħafna x'tistudja u jiena kont isu ma kontx nemmen li il-missier għandu daqstant isu dan il-potenzjal ta' fidwa għal partikolarment naħseb għal-ġuvni. Naħseb iktar. U jiena kon naħseb li. Ma nistax nitkellem għax ma rridx nistema' ma nafx ma naħseb għal-raġel inti taspira li tkun bħal missier, dan huwa l-gwida tiegħek u meta tkun żgħir tħares lejh tajt danet jorik. Issa jiena ma kelli imma jiena missieri ma kellix relazzjoni simili ma tiegħek. Missieri kien artist. Yes. Aħna r-rwol jiena u inti invertiti, men. Inti kellek missierek artist u ommok is the pragmatic, strong bulldozer. Yeah, eżatt, jiena l-istess bil-maqlub, eżatt. Ekku. Allura peress li jiena missieri għamilna daqqa ta' innaf xi 15-il sena ma niltaqgħux, ma nitkellmux, ma nafux il-xulxin, jiena bat modija tiegħi. Fil-verità bil-kemm kont inkun id-dar u missieri kienu separaw, allura missieri ftit kont ma kontx jekk konna raħ kont inħoss nistramp inkellmu.
Mbagħad wara żmien li isni ma nafx il-kelma ma xtranġajt, imma li bdejt spiex ta' insus wara l-potenzjal tiegħi. Bdejt isni nitqarrab iktar lejn missieri anke bdejt nagħmel naqra iktar arti, bdejt nikteb iktar, allura spiex ta' isek tibda tiffrekwenta ftit l-istess stratosfera. Mbagħad darba minnhom niftakar konna qegħdin issa jiena qatt ma kont naħseb li għandi bżonn l-approvazzjoni ta' missieri. Jiena dejjem kont naħseb li jiena kont nisfida dik. Ma tkunx jiena kont ngħid anzi jiena għamilt ħajti ma rridx inkun bħalu. Fis-sensu kien raġel tal-familja, karriera, jiena kollox anything but that. Menti naqa raġel tal-familja. Fis-sens ma t-tifla tiegħek. Le ma t-tifla tiegħi imma xorta jiena kelli ħajja differenti taf kif separat, it-tifla rabbejta fuq is-set, ġifieri. Imma xorta deep down, inti jiena almenu l-esperienza tiegħi deep down jekk hu jgħidlek tajjeb kollox alright, jekk hu jgħidlek le. U jiena konna qegħdin id-dar tiegħek darba minnhom konna qed niklu naħseb kien Christmas Eve u konna jiena missieri kien hemm Dirk, kien hemm Karl sabiħa kienet dik. U insomma bdejna qabel Limestone. Nasba l-istess ħabta tal-Limestone, ma nafx kien fin-nofs. Kien hemm Mike Brigulio. Dibattu insomma, u jien bdejt nagħmel dil-postulazzjoni li forsi s-soluzzjoni hija l-faxxiżmu. Mhux għax nemmen fiha, imma speċjal xtaqt nuża bħala esperiment filosofiku sewa. U bdejt nagħmel l-argument, bdejt nibni l-argument, u qed nara l-missieri ħares lejja, speċta u jisnif l-ewwel darba li qed nara l-missieri jarafni. Wara li l-estejt nagħmel l-argument u niddebatti u nirribatti u hekk huwa qaf nisamma poġġejt bil-qiegħda u niftakar xi ħadd minnhom qalli le u jien għatlu għal merħla insomma. U missierijiet hekk darfu qalli inti intelligenti. U naħlef men qisu xi ħadd jisu xaħat kellu saqajħ, jisu ġgant kellu saqajħ fuq sidri. U f'daqqa waħda qalaħħa minn fuq sidri. U stajt nieħu nifsa l-ewwel darba. Nemnek, bro. U sal-lum itnej li aħna missirijiet. Li interessanti ħafna għax inti l-unika training li kollok biex issir missier u għalli xi darba konti ben xaħat. Ma xejn ma jippreparak għalija, xejn ma. Jiena taf x'ngħid dejjem ngħid jiena l-esperjenza tiegħi ta' parenthood is ħanajda bl-Ingliż because that's how I ħanajda bil-Malti. Mhux kemm it's not how good you get it. It's not about getting it right, it's about getting it wrong as little as you can. Jiena li that's parenthood, you can never get it right. Ma tista' qatt jinexxielek tagħmel kollox sew. The trick is kemm jista' jkun l-iżbalji li ħad tagħmel ma jkunux ħsara u kbir. Għax it's jiena l-aħħar kont nitkellem il-wieħed mill-sinjuri hemm barra. Il-Bjorn? Il-Bjorn. U vera x'jiena wkoll it resonated with me ħafna illi kienet jgħid meta twildet it-tfal tiegħu. Jien meta twildet it-tifla men ħassejt l-spotlight tal-univers like id-dur minn fuqi għal fuqa. Illi f'daqqa realizzajt I don't freaking matter anymore. It's all about her. Illi kull ħaġa li ħanamel millum il-qoddim, kull ħaġa li ħankun millum il-qoddim, id-dawl qiegħed fuqha mhux fuqi. U niftakar literalment meta ħarġet minn omma kienet griża bla demm u ħares lejek like. Il-ħaġa x'inhi griża hekk. U mbagħad f'daqqa isek tixel karozza. Tara d-dem, inti rajta t-tifla t-tifla. Mela mhux hekk. Jiena mela twildet t-tifla tiegħek naħseb ma nafx l-istess. La tkun griża, tiegħek kienet griża, mbagħad tara d-dem tiegħek bil-ħmura ċuppu titla' di. U tiftaħ fetħ tajnija suwetna. U hekk ħassejt l-spotlight għamlet hekk. Għasek, anzi mhux hekk, għasek, m'għadix fuqi. Inkredibbli. U kif inti kif esperjenzajta? Jiena niftakrek tajda di tal-spotlight u ħejjejt ruħi biex inħoss li f'daqqa waħda ċentru tal-univers inbidel. U ma ġraċ. Ma ħassejtx li speċa din
fawra ta' emozzjoni u empatija għal din il-kreatura l-ġdida ma seħħitx hekk f'daqqa waħda. Ma kienx hemm leħħa ta' emozzjoni u minn hemmhekk f'daqqa waħda jiena għaraft li jien missier. Imma mbagħad mal-lejl għajt bil-lejl imqajjem fil-ward aw fil-maternity ward u mal-lejl mbagħad dejt nikkontempla x'qed jiġri minni, x'qed jiġri x'inhu issa l-irwol tiegħi u kif jien se jkolli nirriorganizza dak li naf dwari huwa dajjef u għandu bżonn imur x'imkien biex imut. L-isra, right, ok. Dik il-kontemplazzjoni, ma kienet kontemplazzjoni bej razzjonali, però kienet informata ħafna minn din ix-xewqa wkoll li jien insir iktar u tarbija tatni l-opportunità biex ġabitni dari mal-ħajt biex insir raġel bażikament. Awx vera. Eżatt, tgħidlek isma' bro. Però kien ħafna elementi razzjonali li kienu qed jinformawni. Ma kienx purament emotiva għalkemm imbagħad biż-żmien inti tibda tirrealizza. Jien naħseb tkun emotiva, imma ma tirrealizzax mill-ewwel. Bil-fors, bro, daqtek trak. Kif kont qed inġib ruħi magħha mbagħad bdejt nintebaħ li kellha tkun kwalunkwe kreatura oħra li dila tħallik torqot li trid tarmi l-proġetti kollha tiegħek li għandek għal qalbek, trid tittiqaf tgħix il-mod kif tgħix int u tittollera f'ħajtek din il-kreatura bil-fors li hemm xi ħaġa li ma tiġik naturali, le? Le tiġik naturali, ma mbagħad meta tpoġġi tot tikkontemplat qed tinx il-Madonna qed nagħmel. Kif ma tfajtix fil-microwave. Jiena kulħadd kien jgħid li ħadd biddillek ħajtek u seri Madonna ħadd biddillek ħajti tifla jra ħobba ħajti. Imma malli twildet di, daqqa waħda. Ovvja ħadd biddilla ħajti għax dik biss irrid. Jien irid inbiddilha ħajti għax dik biss importanti. Is-switch ġrat jiena għal ma nafx jekk tiġix kulħadd, imma jiena lili the switch was I was kontet niprepara li, jina qabel ma kelli l-tifla tijaj, Ġulja, kenna miscarriage, jina l-eks-mara tijaj. U kont lesta liħ. U kont lestu lew, kind of, sanaraw, kont kontent, minix, meta kella l-miscarriage kien id-dispjaċini, u jina lija dal-baby għadu hemm. Xkultan naħseb fiħ, xkultan tek, najt minn, għax għadu hemm. U diffiċli nispjega, pero, like, m'hemmx uġieħ, għax ma silx nafu, imma hemm din għadu hemm da. In a way he's a part of me, but he's like, isek għandek, għasna f'kix isek għamil ċaħ, isek imparti minnek, il għatma sir tafxini, għatma potenzjali, il għatma esplorajtu, imma xorta taf li daġi ġiem u għatmaġi, għax ċidarba kien ħajseħ. Fimċi għetnajlek, imma meta mbatt twillet tifla, it was automatic, ġifiri, like, daqsek jien, amen, this is it, tali, di number 1, 2, 3, 4, 5, and then jekib għaxra ħagġa, 6, you know? U jien għandi relazzjoni tafa t-tifla tijaj, l-lum kibret, l-lum għanda 20, jien għaddejt minn affarijiet li inti għaddek, għatfu għost, bro, li tiffaċċa. Nużaku kol naqa bħala xerpa, inti. Xerpa. Għanna li. Bro, it's climbing Everest. It is climbing Everest, bro. Il-ħaq xefaq ġdijt un sejjaħ lejek minna għallu. Isma ta' 16. Isma xem emmek, jena għalek, avalanche! Get out of the way, bro! There's. Kultat li kontempla kemmi l-loba evoluzzjonarja u koll. Inti għandek it-tifla da zaħira, ma t-tifel issa jikber, inti t-tiffaċċom da d-raffajt li diġa. Kem għandu t-tifel issa? Il-tifel għandu 14. Zgur, ti għanda 19, ġifiri l-emmek, you know, you're already facing them. Partikolari ħafna, il-tifel intelligenti immens. Per eżempju, il-taħdi, mela, il-biraħ, kellu l-birdi. Il-biraħ l-ula, għallament lift il-konta, so għamilni il-biraħ. Le, il-biraħ l-ula, bro. Meta kanna l-meeting għahna? Il-biraħ. Il-biraħ kellu l-birthday. Il-biraħ kellu l-birthday. U da l-birthday ġviri għamiltlu cake ta' Karl Marx. Klibtu.
Għaxu, mela, u għamel. Kem għandu żmien tifel? 14. U għamiltlu kejk ta' Karl Marx. Għalfej, għaxu għamel karriera. Jipropaga l-idea li huwa komunist, li huwa xellugi u komunist, eccetera. Li ta' dik li ta' tifima, għalfej, għaxu da għandhom it-tfal. L-iktar li għandhom vested interest li jkunu komunisti. Muxek. Muxek, għandhom xej. Aħna għaddimna l-kollox. Naqsmu it-tfal kolla komunisti, bro, kolla komunisti. Imma ta' tifel intelligenti li ju, ma ta' spiegajt jilu hekk. U spiegajtlu kemm il-komunizmu ma jaħdimx, għax fl-aħħar mill-aħħar inti għatlu sma, għamel sentej fid-dinja tax-xogħol. U meta tibda tinħaraq għax il-partner tiegħek ta' ma' ġembek suppost qed jagħmel xogħol daqshekk u minflok qed jiskarta, tifhem għalfejn ma jaħdimx il-komuniżmu. Jiena kelli dil-konversazzjoni mat-tifla fuq livelli oħra, ma fimtek għandi. Però peress li hu jaf li jiena kapitalist biex li jgħod jaħraqni. Jgħod xorta jem biex li u komunist, insomma, u li l-utopja possibli u da l-affarijiet. Allora aħna jkollna dat tip ta' dibattiti jena t-tifel, t-tifemni, u nitħattu fuq xin il-kuxjenza, palma kontent ma' t-tifla tijaj. Tisimaw, le mux t-tifla tijaj, ġifiri, t-tifla tijaj, terbaħ li fċerti affarijiet, bellaħni, għameta kienet zaħra jinkonna li maħafna mal-lum għanda 20, iż-żomni, ġifiri, iż-żomni sew, letteralment, meta nid-dibattu men, she can hold her own. U hija għanda ħafna, għaxi iktar in touch ma ċerti affarijiet tal-lum, allura ċerti affarijiet li tiffaċċani bijom, fuq ċerti affarijiet ta' sessualità, ċerti affarijiet ta' illi jina ġej minn dinja daqxie iktar, u hemmhekk tibda tħoss. Arkaika. Thank you, John. Thank you. Profanejnek, Arkaika is a bit too harsh, but dinja iktar xej retro. Retro. Classic. Classic. I like classic. Classic. I will always go for classic. Golden oldies. Okay. Stop. The record is scratching, bro. Okay. Le, ma vera, jena kif taf għanina tifla u koll nitħattu fuq kollox, fuq storja, fuq politika, u issa titħol f'ħafna qdiet l-università, edha f'xi tlieta, għandha xi 3 jobs, gaz dawn mal-pjanċa. U hekk ngħid istra I'm starting to feel illi I almost, mhux I can't hold my own against her ta'. Għaxi u biex taxxaq t-tifla tiegħi kienet fil-debate club, but she knows how to debate like really good. Ġiġ għan najda xaħġa. Tajda pa, but you can't see it from this angle only. There's this angle. Ġiviri, li naħseb ħat ispiċa fil-politika. Kem kienet ma t-tidix il-politika, naħseb l-msejra. Inti prova t-diswadija mill-politika jew? Le, jena għatma d-diswadejta fuq xejn. Jena meta kont zaħir, id-diswadewni fuq ħafna affarijiet. Allora jena għamilt punt li dina whatever she wants to do, she can do, jina dem najdila ħagġa, jek ħatamil ħagġa, mela, pastar tamela sew. Don't, titħolx l-affarijiet nofstri. Le, jek ħatamela, għamel li trid fħajtek, għamel li trid. Jek jista' jkun mux stripper, imma li trid. Ġifiri, imma fija għamel li trid. Pero għamela sew, tifhem, ġifiri, pero taf t-dibatti ħafna t-tifla, u kif pat tifel tijak, man, she's into history, she understands it, she's into politics, she understands it. And now, u issa tibda t-tallem iktar u iktar u iktar, ġifiri, issa t-tħu interess ħafna iktar. Issa t-ekvatlek, issa f'da għadam minn tu marret l-università, għed t-tħol ħafna qdiet, għed t-tamel ħafna fajt, tikteb artikli, l-embulaw, ġifiri, but it's a great adventure, it's a great adventure. U stramp ħafna dak il-passaċ liminali bejn li inti tkun l-autorità li ħadd ma jkwistjoni jekk intix l-awtorità. U f'daqqa waħda. Ok, meta jkunu tfal ikun hemm meta jkunu tfal ikun hemm il-kurzità, they question. Meta jibdew jikbru they start to challenge. Le, ma t-tifla tiegħi għandha xi challenge. T-tifla tiegħek challenge. Int għandek problemi kbar ġejta, bro. Naf, ma nafx kif. Diġà dik il-ħarsa għandha, bro. Politika ħafna tifla tiegħi jistja u ħafna drabi il-mara naqra iktar taqbada meta tkun it-tifla tiegħi tkun qed tibni każ
U jien ma nindunax li qed tibni każ, men. Tibda tgħidli pereżempju istra u l-ħatla ma morniex għal-ġelat. Ija, qalbi għax taf kelli l-podcast u eccetera, eccetera. Le, ma importax. Isma, ħamur namel naqa screen time importa. It-tifla, bro, tamilli jekk. It-telmi bil-kunċett ta' screen time. Le, mux għax l-screen time, għax xamleti. Tefat fija. Le, tefat l iż-żerrija u ħalletek taħseb fuqha. Għatli isma, il-ħatla għadda ma qdejtnix. Eżatt. Missier li għat li ħatkun għawek sal-axħar ta' d-dinja. Għet ħossok ħazin fuq li ma qdejtnix u jien ovvjament għet nħossni ħazin ħafna. Oh my God. Allora mbagħad once li id-dajifni, tajd li isma dil-ħagġa li nixtieq nagħmel issa l-importa mmur nagħmelha. Le tifla tiegħi ma niftakarx li kienet tagħmel hekk. Kienet tagħmel affarijiet oħrajn, jiġifieri. Le, Machiavelli tifel Machiavelliana t-tifla, bro, għad attenċi tiegħek taqra, għax trabil ħaj kollok. Il-bira. Le, ma ħelwa men. Il-bira ġiet dejja ta' il-bira faqat li qalbi jiġifieri. Inta fatt dejja, għamilt lejl naħdem mhux lejl ma sa 6 flaxija kont qed naħdem qed noħroġ il-fatturi. U ġiet ħdejjek biċċa karta u qed nara tikteb fuq biċċa karta u qed tikteb vera pulit għaskonna waħda tifla ħija vera tikteb pulit. Għatat il-karta għant li Daddy, listen to this. How I love you and I want to be near you. Stunata, Għattila dik int inventajta. Għant li yes, Daddy, it's for you. Tista' timmaġna. 80 kilo marshmallows. Le, għalbina ketta biliri. Iġib li xi karta hekk b'xi painting tagħha u tiegħi love. Dawn daqshekk. Però it's great u. Mbagħad xejn kollox ġifier għattila. Imma sekonda, dik kienet ġenwina, jew kien hemm xi ħaġa ġenwina ħafna, le ġenwina rrid ninqatta' l-ħin magħha dik kienet super ġenwina. All right. U mbagħad kien hemm xi strofa oħra tipo I've been trying so hard ta' kit-tip, tipo il-laptop mhux għalaqtu ta' sabbat ġibtu rmit. U mbagħad bdejt ngħidilha dik inti teħriġ biha għatla minn fejn ġiet. Kif tħossha minn fejn ġiet l-idea? Għatli minn moħħi. Għatla ma moħħok. Min qallu li idea tajba li tmurat il-papa biex toħloq kanzunetta. Għatli Daddy don't start. Għattila I'm trying to understand. Oh my God. Where it comes from. Għattila from my brain. Għattila ma jek isa kettaj li qalbi li kelġi mill-borma. Għattila xaħat dik il-karfusa, ħasada, biex. Għattila Daddy, that's it, I'm going to bed. Dik it-ton that you don't start. How they, għaxi tifla għed tamili, how they suddenly change the power dynamic. I don't know if boys do it. I never had a boy. You might be. I think boys are. I don't know if boys do it, but girls with their father have a way of changing the power dynamic. 1 minute you're the parent, and then you're like the blubbering idiot receiving love and admiration from this creature that's like. And it makes your world, Jena naħseb trik bioloġiku dawk id-demel temmek qed jitqu bina għax aħna naħseb qed insiru soppa. Le? Għad nitkellmu fuq it-tfal, bro, mhux ovvja fuq it-tifel differenti, it-tifel huwa dal-bniedem li issa l-lum il-ġurnata sirt inqis il-klim tiegħi madwaru għax spex ta' kwalunkwe ħsieb li mhux mirqum 100% ħajsiblu d-difetti fih u naf li jaf għandi għanna 20 minuta f'daqqa waħda nid-debatti. Ma dak għax tikber, bro, għax anka jien l-lum għandat 20 sena, ma mux noqgħod attent ħafna anke kien meta tistaqsini parir, mhux ħanqbad imparla, ħanieħu ħsieb nieħu ħin u noqgħod attent x'ngħidilha għax law ħaġa marġintija parir ħażin. U t-tieni ħaġa ħadd iċċallenġjani di men, and she can freaking din taf għal-Ġulja, she's sharp as. Minn dejjem kienet sharp. Kienet sharp, allura toqgħod attent. Imma jiena per eżempju l-memorja tiegħi meta kont żgħir. Imma forsi għax konna trabbejna mod differenti, ma missieri kelli ta' relazzjoni, konna nitkellmu ħafna u hekk. Issa 20 sejt, imma per eżempju ħadha mill-iżjed affarijiet sbieħ niftakar meta kont żgħir. Meta konna nirraġġaw jiena u missieri, kont naqbes fuq u noqgħod nirraġġa miegħu taf kif. I think boys and girls, I mean mhux ma tifla naħseb
Ma konx tamela. Nasib importanti li fizikamenti. Sakemm stajt kon narmija u għadda ma babda għadha sajt itwal minni, mbagħad ġejn ċerti affarijiet li noqgħod ma nolqothomx. That's gonna happen. That's gonna happen, bro. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Because for me it was a big transition when she suddenly had add-ons. You know, 1 minute she's like, and suddenly, oh shit, you know, it's like that moment where this Isiru adulti. she's an adult now. So that and there's a bit of sadness that comes in. Mhux hekk. Illi jinda sex fight nista' naqbad naqbes fuqha fuq is-sod dawn ir-raġġa magħha għaliex issa waħda, you know. U jkett tużaja kelba li, "Weja papa, I'm your baby." Għada, terbaħ dejjem jgħax ma nista' nagħmel xejn. Noqgħod attenta f'kif. But I think it's tough. It's so rewarding, man. It's the best thing ever. U t-tifla tiegħi biex taxxaqa trabbit miegħi fuq is-set, taf. T-tifla tiegħi dejjem l-uffiċċju tagħna. Għandha ħajra ma li taqbad il-politika l-kidba. Ma nafx. Dejjem kellha proklività l-istorja t-tifla tiegħek. Jien niftakarna nikkonsultaw ma' t-tifla tiegħek. Ejja, mela, u kienet tikteb u anke tikteb xi stejjer, imma l-aħħar darba qalt li xi ħaġa fuq politika u mhux politika, ma tefata hekk taf kif imma għandha 20 sena. Però she's becoming meta kienet żgħira kienet toboda, kienet tgħid, dejjem titkellem fuq il-politika, ħallik minn dak u ħallik minn ieħor, taf kif. Xi tkun ma' din Maltin fis-sens ma nafx hekk għax ngħixux ġo xi xorta ta' babil, ma ħafna drabi meta tmur tikol mal-familja u tmur tikol mal-kuġini u tmur tikol mal-bib. Biexa il-klim dejjem jafu il-politika eventualment. Jien naħseb biex ħaġa aħna żgħar. Ħafna. Aħna nifhem aħna letteralment il-ministri tista' tarhom fit-triq, tista' tkellmu meta trid, tista' letteralment issibhom ġol barit jixorbu miegħek. Aħna vera żgħaru. Allura xi kultant naħseb illi x'in il-konsegwenza ta' dak iċ-ċokon f'relazzjoni mal-politika kif tarajnt. Jiena naqbel miegħek tal-ġifieri. Yeah. Jien narax. Jiena politika jiena lija aħna morda. Jiena aħna we are sick of politics. Aħna għandna marda u l-politika mhix il-marda, il-politika hija il-manifestazzjoni l ħaġa aħna rridu bil-forsi nsibu fuq xi nedew. Fuq xi ħanedew, x'għandna u Malta aħna, biex ħaneda. Jiena nħoss li aħna nedew bil-firda. Believe it or not. Aħna f'kull ħaġa li nagħmlu għattennu tajta, tinsibu jekk il-festa għandek kazin kontra kazin, jekk hija futbol dik ovvja. Imma dik mhux ħaġa li tipprevali Malta biss, da tribalizmu. Iva, imma Malta minħabba li aħna żgħar ħafna, it becomes very intimate inħoss. Per eżempju l-Ingilterra, jew l-Italja. Għara, vera, l-Italja għandek kemm hemm partiti għandha l-Italja, kemm trid. Imma kemm taffetwhom. Kemm huma. Imma mbagħad għandek il-kultura pereżempju tad-derbi. L-Italja. Imma tal-futbol qed tajt. Eżatt, id-diviżjoni. Dejjem nipprova ngħidu. Divizizmu. Jimmanifesta ruħu pereżempju jien naf Roma Lazio. Jew daw il-firms tal-hooligans li speċa jħolqu din it-tribu. U naħseb jien naħseb li it-tribalizmu huwa xi ħaġa li huwa parti minn natura tal-bniedem. U naħseb li pereżempju affarijiet bħal futbol huwa dramatizzazzjoni ta' dak it-tribalizmu. Mingħajr il-vjolenza u mingħajr forsi daqshekk mibeda. Li jiena mort il-ground qed nara dal-11 raġel li jirrappreżentaw lili u minħabba li jiena ħlejqa suġġettiva kapaċi nipproġetta l-identità tiegħi fuq daw il-11 raġel u meta daw il-11 raġel jirnexxilhom jelbu il-11 raġel ieħor jien inħossni superjuri. Eżatt, għax inħossni it's the same thing. Il-konċett huwa l-istess. L-istess ta' story, I'm invested in the story, jiena investit fl-istorja tal-11 raġel. Mhux hekk allura jekk jiena nerbaħ ħanera, irrid il-happy ending. Il-happy ending huwa Skur, jena għoli ħor iktar minnu. Jena naħseb il-politika u Malta. Ġviet nfittxu bħala hemm ħafna tribujiet ma' dinja kollha li qegħdin ifittxu li jkunu
f'pożizzjoni superjuri minn tribujiet oħrajn. Għax aħna bħala organizmu dejjem kellna dil-ġibda lej it-tribu tagħna kontra t-tribu ieħor. U din naħseb hija ħaġa li tiġi miż-żmien il-ħaġa. U anke ċimpanżis. Eżatt, all right, yes, 100%, kind of. Aħna f'raħna we are an ape. Aħna we are kind of an evolved ape. Julian iktar minnhom. Julian iktar minn ħaddieħor. Ma nafx issa. Happy Amara. Ifhem. Insomma, ta' bro, rajna ritratt ta' Julian. Għadu żgħir. Ejja, bro. Taf kemm kien gustus. Mhux għax issa minn. Għax issa qed jaħbi wiċċu fi. Qed jaħbi wiċċu, ma kellu hekk dal-wiċċ ta' post. X'messaġġ għandek għal min għadu ma sarx patrun? X'qed tistenna, bro? Jekk xi ħaġa tittik pjaċir u tixtieq tkompli, hemm x'tista' tagħmel biex tkompli. Jekk hemm nies hemm barra bħali vera għandhom għall-qalbhom is-sinċerità, naħseb illi għandhom jikkontribwixxu. Jidher li hemm ħafna nies li qegħdin isegwu b'attenzjoni u għadhom mhumiex patruni. Il-ħaġa li rridu napprezzaw li meta tkun patrun tkun ukoll qed tikkontribwixxi inizjattiva bħal din tista' tkompli. Aħna kollha bħala patruni qegħdin hemm biex nassiguraw li l-poddata ta' John tibqa' issir. Tant ħadd u qed nieħu lura. Hija edukazzjoni minna nifisha. Hemm ħafna nies li tallimt ħafna minn għandhom. Ġifieri minn għadu ma naqgħodx, ħajsib xi ħaġa żgur interessanti. Jekk hawn nies jaħsbuha bħali li Malta għandha bżonn tinbidel, għandhom jingħaqdu bħala patrun. Qas nara ħajjin qed nagħti xi ħaġa lil proġett u lil John, jien qed nara li jien qed nagħti xi ħaġa imma huwa qed itini ħafna iktar lura. Irrid nagħmel renewal ta' subscription, by the way. Imma ħanamilha il-kard ġietni expired, so ħanamilha. U xi darba stedinni għall-podcast, John. Lura tribalizmu. Li l-speċa tribalizmu jiprevali kollum kienu, aħna speċa naħseb li niproġettawh ħafna fuq il-politika, allura l-politika li hija fil-fatt biċċa inġinerija soċjali li meta tkun imħadma eleganti, b'mod eleganti bħal mi mħadma f'ħafna pajjiżi nordiċi u New Zealand, eċetera, eċetera, biex tista' tkun utli ħafna. Aħna sfortunatament minħabba li ħafna ninteraġixxu magħha b'mod emozjonali. Ħafna. Għax aħna Mediterrani minna u mbagħad hemm ħaġa oħra aħna vera żgħar. Ġifieri aħna letteralment tmissek fil-ħadd. Dik hija raġuni oħra għalfejn aħna daqstant investiti. Kull kejjed misħa taqta' u ħadd għalhom bil-fors investiti ħafna fil-politika. Issa Irish ċokon, mela interruzzjoni żgħira dak wiċċ Julian. Dak int. Ma titwemminx. Vera jidher żgħira. Kontent ħajmut lejla Losko. Lejla Losko. Fajb bil-perħ. Hekk qed jidher istra. Ma dak ta' warek. Ma dak kemm isma dak ta' warek vera stjandu ħarsa ta' sajkopet ostja. Dak wieħed mill-patruni tagħna, ġifieri. Insellu għalih minn grazzi ħafna. Jidher vera tifel. Le tifel sew. Ispirazzjoni kbira, ġiżi. Probabbli sar xi ħaġa brillanti bħal pereżempju patrun tagħna. Eżatt, ġifieri. X'kont qed ngħidu? X'ismu ħalli Kurt Montanaro. Dak Kurt Montanaro. Kurt Montanaro. X'għandna Monti. Imma sekonda tajtek għax inti qed tara off switch, probabbilment għalhekk ma xed tarfu ta' għajn waħda imnieħru t-taraħ u ħalqu kważi. Le ma jider les biex joqtol spiex ta' taħseb. Naħseb dak qed jara ħdejra Losko bejnietna. Eżatt. Għaliex ġuri ħdejra Losko. Ħareġ minnu s-samuraj. Mela x'kont qed ngħidu. Samuraj Montanaro. Mela, tribalizm, mela, naqbdu naqra di. Għajr kemm aħna investiti fil-politika u spiex tal-mod peti li n-interġaġiċ ma' politika. Kiju kollok t-deskrivi l-identità nazzjonali Maltija? X'inhi d-deskrizzjoni tiegħek? Jien naħseb għadha tfittxuha. Inti taħseb isibnija l-identità nazzjonali tagħna, realistikament. Le, jien naħseb li għandna pjuttost x'inhi l-identità nazzjonali? Skizofrenika. Eżatt, min aħna. Jien naħseb għadna, ifhemt, aħna għadna kif riġna teknikament, għadna kif riġna minn taħt il-kolonializmu, orrajt, għanna 40 sena warajna, ma. ħafna iktar minn 40 sena. Għanna iktar, xi fis-60. 40 sena kuk kellek 10. Taħħa, jina dika għad bezzani noqgħod nżidhom il-senat. L-Ingliżi telqu fis-79, sewwa. Le, fis-79 twillet Abigail Mallija. Le, l-Ingliżi meta telqu. L-indipendenza fis-64.
Imma meta telqu l-aħħar. Il-ħelsien kien naħseb għandek raġun ta' 79. Ejja, 79 telqu, eżatt. U hija, regardless, all right? Imma 40 years of ta' Repubblika ja infanzja, għadna tinfittxu minn aħna. Għamin jina ħanajlek, jimma ta' kont zaħir kont l-iskola, il-Malti bil-kien konna nitalmuħu l-iskola, imma kullħat jitkellem l-Inglis. Jina tinħossa, per eżempju, palissa tinħossa din il-resurgence tal-lingwa Maltija, issa jisa bdiet ħirġa, il-lingwa Maltija. Ġifiri, l-identità tagħna. Jina sepp għadna tinfittxuha u qed nagħmlu affarijiet vera tajbin, ma naħseb xi kultant qed cutting corners. Like illi niglorifikaw lil nfusna ħafna. Imma qed inħarsu fil-mera u naraw vera minn aħna. Fis-sens aħna dejjem inwaħlu fil-politiċi, inwaħlu fil-klandestini, jew fil-barranin, inwaħlu f'kollox aħna fil-problemi li għandna. Imma kemm minna nħarsu fil-mera u ngħidu, oj, da kollu li għandna madwarna. Jien il-problema, inti tagħmilha di? Li inħares lejja nifsi bħala il-problema? Bħala jekk għax ngħidu għax għandna nitkellem fuq politika. Il-politika tagħna nafu x'inhi. Nafu li hemm problemi kbar fil-politika tagħna. Sewwa il-politiċi tagħna mhumiex mill-aqwa nies li hemm barra u kulħadd jafa di. Imma il-politika hija riżultat tal-poplu. Inti jekk inti l-poplu ħaddih popcorn, jekk il-poplu irid il-popcorn, ħajkollhom ituħu l-popcorn. Jekk il-poplu irid steak, ħajkollok steak. Il-poplu x'irid? Irid politika retta, irid politika nadifa, irid sistemi li jaħdmu għal kulħadd jew irid il-pjaċiri. Tifhem x'qed ngħidlek. Naħseb li nista' norbod ma' dali qed tajt int minħabba li għadna fl-infanzja. Aħna qas nifmu li jeżistu sistemi politiċi li minn xtutna. Li jaħdmu. Kif suppost? Kif suppost ħafna ħjar għax qatt ma esperjenzajnija. Allora ir-realtà tagħna. Ħanajt ħaġa, għax qatt ma esperjenzajnija jew għax ma rridux. Jew għax ma jaqblinniex. Jien naħseb għax qatt ma esperjenza. Jien naħseb hemm biċċa kbira li ir-raġuni li qatt ma esperjenzajnija li u inti la darba ma tkunx interaġixxejt ma xi ħaġa li qas bistaf li teżisti, qas kun taf li trida. Inti tajt għalek qed fimċik sew, inti tajt minħabba li aħna ma nafux li hemm postijiet pajjiżi oħra. Postijiet li inti għext, li inti tgħix f'sistema li hija iktar effiċjenti. Eżatt, fejn inti ħatmur, nitkellmu fuq xi ħaġa vera sempliċi, li inti ħatmur u tinqeda tajjeb malajr u kulħadd jinqeda kif suppost. Mingħajr ma bżonn li il-WhatsApp il-Ministru isma' ħajaqdini. Minħabba li qatt ma xnija ma nafux. Eżatt. Allura naħsbu li l-mod li tinteraġixxi ma' sistema biex inti tieħu l-aqwa mis-sistema huwa li tfotti s-sistema that you circumvent the circuits. All right, ħansaqsik mistoqsija. Għaliex qatt mexnija? Għax għadna fl-infanzja naħseb jiena meta nħares lej ħafna mill-pajjiżi li huma speċi ħafna iktar stabiliti li ilhom stabiliti ħafna żmien qabel tagħna, tara li daw ikollhom ħafna iktar minn repubblika waħda. Per eżempju, il-Franċiżi qegħdin fuq naħseb il-Raba Repubblika. Dak il-Ġermaniżi li kellek għandna. 100% għax aħna għandna Weimar Republic, ir-Reich, eċetera. Allura issa ma waslu, sa mal-Ġermaniżi waslu sa Merkel. Alla kellhom il-Hitler, kellhom il-Kaiser, kellhom qatt ta' diżastri. Eżatt, mhux il-Ġermaniżi biss, jekk tħares. Kollha eżatt qedna nuża l-Ġermanja bħala. Kull repubblika li llum iswa tal-ewwel dinja li huwa repubblika li taħdem kollha kellhom jew xi revoluzzjoni jew xi gwerra tal-biża' imma kollha. Franza, l-Italja, l-Ġermanja, ir-Russja kollha. Ir-Russja not so great. Laħadar kont qed naqra li l-Russja qatt ma kellhom. 5 repubbliki kellhom il-Franċiżi.
Dawk jitilfu rashom demokrazija. Oh God, no! But that's a real good one. I would find. Anka l-Amerikani mhux ukoll, l-Amerikani kellhom il-War of Independence, u mbagħad kellhom is-Civil War. Ġifieri aħna we're very young. I mean I hope we don't come to that. Alla ħares, għax aħna that would be terrible, għax tant aħna żgħar, brothers, cousins, alla ħares. Però aħna il-problema naħseb li aħna we're comfortable with this system. U minħabba li man istorja twila, per esempio meta mort Franza, mort Franza reċentament holiday, u bdejt nispjega li min kien qed jospitana fl-Airbnb dwar il-problemi li qed jiġru Malta u kienet diġà taf xi ħaġa, bdejt speċa nelluċi dan iktar. U hi xokk enormi li kellha fuq il-mara. Fuq l-affarijiet li tiġu Malta. Għax għaliha soċjetà li tippermetti tant korruzzjoni pervażiva mingħajr konsegwenza. Xejn, zero. Hija żgur se tnissel minna kollas, diżastru. Jien naħseb li eventwalment hekk l'hemm sejrin. Huma l-Franċiżi għandhom xi ħaġa ġifieri għad-demokrazija kemm dom temmek għalla ġimatej 3 protesti rajt. U kollha fuq xi differenti. Li l-Franċiżi kienu l-ewwel pajjiż Ewropew li neħħew il-monarkija u l-nobiltà kellhom. Fil-fatt Napoleon bekk kien daqshekk kulħadd kontrih, ħalli ma kellux koll, imma Napoleon meta ħareġ hu dak l-għadu tiegħu kienet il-monarkija, u kollha naqdu kontri l-Ingilterra, Russja, l-Habsburgs, kulħadd insomma. U għalhekk huma legalité, liberté, fraternità, they feel it very strongly. Ma apparti minn ħallihom il-Franċiżi, they figured it out kind of and they still have problems of their own. U Malta jiena nħares madwari u ngħid għandna bżonn ħarsu fil-mera men, għax kemm ħanibqgħu sejrin hekk. I mean, I want a future fej letteralment, fuq affarijiet sempliċi ta' letteralment jiena mmur ninqeda mingħajr ma hemm bżonn nitkellem il-Ministru biex qabbiżni l-lajn għaliex. Għaliex għandi bżonn. U jiena nħoss illi it works, it's chicken and egg. Għax il-Ministru jaqbillu jkollu din it-tip ta' politika. Għax qed jinsaħħa minnha. Dil ħafna paroli li kulħadd jitkellem fuq l-għaqda u kollu bullshit għax il-partit m'għandu bżonn laqda l-ħares. Jekk ikollu laqda fil-poplu l-partit m'għandux saħħa. Diment li t-totem ta' dak laqda mhux il-partit. Ejva, ma fir-realtà meta tħares madwarek inti x'tara? Tara l-onestà fil-kif jitkellmu. Le, ovvjament il-propaganda hija. Għax huma jgħidlek irridu laqda, mbagħad tajt nofs ta' kelma, jiġulek it-trolls ta' wieħed jew ieħor jibdew jaqlalek it-tamal kollu fuq l-internet. X'taħseb li għandu jagħmel għax titkellem ta' ftit ma' Alfred Sant di ta' trolls u mhux trolls. Inti taħseb li fej qegħdin fl-istorja tagħna il-partiti għandhom kważi l-obbligu li jispjegaw lis-segwaċi tagħhom li l-mod li tinteraġixxi f'dialogu politiku mhux billi tibgħat il dak li jkun jieħdu fox kemm għandu. Beyond l-obbligu. Inti temmen li l-partiti li għandna llum qatt ħajaslu jagħmlu għadik. Jekk jaslu jagħmlu għana ma nafx, imma naħseb li jiena huwa naqra fl-interess tagħhom, jiġifieri għax fl-aħħar mill-aħħar daw iridu jiggvernaw fuq dan il-pajjiż. Ma nistax nifhem speċa x'tip ta' self-esteem tieħu inti. Meta tkun politiku u taf li ħafna mill-poter tiegħek huwa msejjes fuq il-mod patoloġiku li n-nies jinteraġixxu mal-partiġanizmu. Ma nistax nifhem kif tħossok tajjeb. Tara n-nies qed jiddibattu mbagħad jitlu n-nies tiegħek, n-nies li jissapportjawk, forsi fil-profile picture għandhom ritratt tagħhom manqa miegħek u qed jitkellmu mit-toqba ta' sormhom. Speċta u turtani ħafna wkoll għax kemm nagħmilha ċok. Kompli. Turtani ħafna wkoll għax il-koll nafu il-partiti kemm għandhom seta fuq dawn in-nies li dawn in-nies jekk ngħidulhom isma' għamel XYZ ħajamlu XYZ
Mela għalfej ma jużawx dik is-seta biex jgħidulhom isma' lilna s-sapportjawna kemm tridu, għandkom raġun tissapportjawna għax aħna l-idejat tagħna u kif immexxu l-pajjiż 1000 darba jermin tal-oħrajn u ħanajdilkom għalfej jermin tal-oħrajn għax l-oħrajn korrotti daħidhom dawn l-affarijiet kol mhux ma jimpurtax huwa parti mill-kif nagħmlu l-politika li jiena nikkuntrasta il-partit tiegħi mal-partit tiegħek. Normali. Imma tista' iżżewweġ ma' dik isma' u tkellmu ta' nies. Memx id-diskutu l-argumenti, mux tops u l-mibeda. Li jettajt, inti tamel 100% Iba ma jistax nifhem għalfejn ma jagħmluhiex, speċen. Jien naħseb ma jagħmluhiex ma jaqbillhomx. Ma huma jarawha li ma jaqbillhomx. Għax hekk inti tagħmilha. U jiena ma nagħmilix. Imma fl-aħħar jekk inti John Malli għandek partit, jien għandi partit. Sewwa, jien għandi bażi ta' nies li ngħidilhom di mhix birra di burger. U f'daqqa ħorġu fit-triq jgħidu burger! Fimt? U inti f'daqqa daħriġ tgħidhom le isma'. Guys, din millum il-qudiem birra u tqgħod tispjegalhom u daw sejrin imma jiena xortat għandi l-burger. Int mhux ħadd titla' m'għandekx fucking ċans għax jien għandi n-nies wara qed jgħidu li għadhom jemmnu li jekk jien ngħidhom di burger. Issa il-problema jekk ara jekk it-tnejn li aħna niftehmu fuq mejda. U ngħidu isma' guys, dal-pajjiż għandu bżonn li aħna nibdew niftehmu illi daqshekk għandek dan id-dipartiment jaħdem hekk, il-Ministru ma tersaqx lejh, all right? Għandi s-sistema u hekk all right. Imma mhux ħajamluha. Le, ara, dik hija ħafna diffiċli. U bagħad nemmen li hemm ħafna ego at play. I believe it. I believe there's a lot of ego at play. Illi I'm walking down the street, nitla fuq l-ispalel tan-nies, jgħidu li proset u jinħossni qisni ir-re ta' partit blu, partit aħmar, jekk ikollna partit isfar. Ma għalfej dak l-inċensar tal-ego, dak li bad-smar tal-ego, għalfej jeħtieġ ukoll il-vitriol. Għalfej ma jaslux għal dan l-akkordju bej iż-żewġ partiti fej daw jiltaqgħu. Daw jiltaqgħu fuq ħafna affarijiet jiġri kumitati hemm kemm trid. Fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu fuq iċ-ċokon tal-pajjiż. There's a lot, again, it's my opinion u jekk taħseb illi għajdli sfidani fuqha. Jiena naħseb illi daw l-affarijiet li naraw fil-pubbliku u l-affarijiet li jiġru għal-kwinti huma ġiex affarijiet kompletament differenti. Dana il-Rumani kif xamlek pane et ċirċensim. Taf kif circus and entertainment and bread. Tihom il-ħobs, ibathom iċ-ċekkijiet, tellalhom da biex iżommhom kontenti, għamilhom il-favuri, u mbagħad tihom is-circus. Jiena ninsulta lilek, inti insulta lili, mbagħad immorru nafu biċ-ċert illi hemm membri tal-ġiex partiti għandhom kumpaniji flimkien nafu għadi, but when you go down in the street, pero il-ħsara li qed tagħmel lil-pajjiż u lill-poplu, u jħallsa l-poplu ġenerali, din mhux qed nifhmu, illi green, blue, aħmar, regardless of your color. Kulħadd qed ibati. Jiena nħossi li aħna qegħdin f'punt. U jista' illi qed niġu f'punt fejn jekk ma nqgħux attenti, aħna ħanitilfu pajjiżna men. Għax ħaniġu f'punt where this place is going to be unlivable. Kemm ħanibqgħu sejrin biha di? At one point. X'inhuma, alright, ma jena nabdu naqra di. X'inhuma l-indikaturi għal dan li qed tgħid? X'hemm li tara bħalissa li taħseb li jekk inkomplu nsusu warajh jew nkomplu nibqgħu naġixxu bl-istess mod se jwasal biex il-pajjiż ikun unlivable. Lew ħaġa anke fuq affarijiet prattiċi ta' jiena f'affarijiet prattiċi ta' kuljum. Traffiku qed jiżdied, pressure qed tiżdied, m'għandniex qed nibnu bladdoċ. I mean, investejna fl-iktar riżorsa l-inqas riżorsa li għandna li hija l-art u qed nibnu gas dawn, issa minn fejn ġiet u kif ġiet, hemm bżonn nibdew naraw l-affarijiet illi imma l-iżvilupp għandna sistemi ma nafx, inti x'taħseb is-sistemi li għandna bħala servizzi bħala jaħdmu jew le. Jien naħseb li għandna sistemi ta' healthcare tajbin ħafna. Ejja, dik iva, 100%. Naħseb it-toroq kienu
huwa problematiċi ħafna. Enormi, ħafna, enormi. Infaqna 700 miljun u mbagħad ikollna traffic accident u teħel Malta. Mhux hekk biss. Tiftakar konna nitkellmu jiena u inti fuq Ruma u l-toroq. Per eżempju, I mean, it-traffiku, jena nitkellmu fuq ħaġa vera sempliċi di li inti tmur l-estate mix-xogħol. Issa tajli fejn sejjer, Karl, taf kif naħseb, taf kif jieni. L-estate mix-xogħol, sewwa, u soqt id-dar. Sewwa. Mela inti għamli l-ġurnata ta' stress ix-xogħol. U soqt id-dar, sibt it-traffic, storbju, biex wasalt għamilt għana 3 sigħat, ħesil. Ħatasal id-dar, ħatkun inkazzat, ħatkun għajjen, il-mara tajlek nofs ta' kelma, minn flok inti wasalt id-dar komdu, daw affarijiet vera żgħar. Le, mbagħad Mike. Illi when you analyze them, tajt qasir tarhom, imma dawna illum għada, pitada, pitpitada. Mbagħad xiġri tajlek għandna ħroġ liż-żibel u tollija u titspiċċa. What are we aspiring to? Li konna ħafna flus, li flus biss, u li konna ħafna entertainment. Aħna parissa jien naħseb Malta ġejna f'sitwazzjoni fejn l-unika indicator ta' kemm aħna kontenti huwa l-ekonomija, sa kemm għandna l-flus, kollox all right, imma Malta hija dik li tiflaħ dak li hemm bżonn nibdew naraw x'ħanamlu. U qabel jiena naħseb qabel ma l-politika tibda tħares lem. Imma all right. I feel we are running out of time. Jiena naqbel li l-Maltin bħala kejl għal kuntentezza tagħhom jew jekk mhux il-kuntentezza tagħhom is-suċċess li jħajjithom ikejluh bil-flus. Bil-flus, 100%. Naħseb dik hija il-norma. Number 1. Jien anke pereżempju nisaj xi ħaġa, anke l-fatt li aħna għandna saying. Li mhux flus, aħna saying fil-Malti, fil-lingwa Maltija. Minn ħexa mexa, minn ma ħexix inħexa. Imma ngħiduh b'mod hekk vera relaxed. I mean, għandna dil ħaġa, inti tajt minn ħexa mexa, minn ma ħexix inħexa. Iqaf waħda, taf x'ettajt bro. Għad ħsibt fuq x'ettajt u tajda b'dil-impunità all right. Oj. Turi ħafna il-karattru tal-poplu. Ħares fil-mera, għara xettajt. Għara xettaċċetta. You know, all right, mela minn ħexa mexa. Minn ma ħeġiġ inħexa. U t-tfal tijak. U t-tfal. Dini l-kultura li rridu natu li l-ulied naħna. Għalfej tara problematika dik il-kultura. Għaxet najtu b'mod. Jena li jek xaħat jgħidilik, jena, xinu? Xat? Inta ċetta? Xinu? Oh, bro, poġġi bil-qeda u erġajta dik u għaxseb xettajt. Il-inta taċċetta biex timxi l-qoddim għal-progress trid tkun ħaxxej. Aj, bro, minn hemm. Pero dik naram żewġa ħafna mal-kolonializmu għax naħseb għal dik il-ħabta peress li ma kellna l-ebda aċċess għal setat soċjali, għal poter, għal aċċess politiku, eċetera, eċetera. Naħseb probabbli diwja minn dak iż-żmien, naħseb li dak iż-żmien bil-forsi kollok biex il-familja tiegħek tissopravvixxi u inti m'għandek ebdajiet politiku, bil-forsi tkun naqra ħaxxej. Iva, rajt, missa 40 sena, bro. Le, naf, ma minn hemmhekk ġejja, u minn għalina li anke kif nitteraġixxu mal-gvern, aħna minn għalina li hemm ħafna affarijiet li huma parti mill-hangover kolonjali li sar il-żmien li ninżawhom. Kif ninteraġixxu mal-gvern kien l-istess mod li ninteraġixxu mal-koruna. 100%. Għax aħna minn għalina li l-gvern. 100%. Il-gvern mhux tagħna. Mhux tagħna li aħna mhux il-gvern. Mhux aħna, u mhux hekk biss. Dawk qegħdin hemm fuq. Letteralment, ġifieri, u jiena tkellimna fuq għadi. Illi aħna inħoss li aħna l-politika naraw isar reliġjon. Illi aħna meta konna tfal żgħar. Għalulna inżar kubtejk, għat is-salib, għad good boy u itlob. Ġesu tini jek. U l-politika naraw l-istess. Ministru tini jek, untik il-vot. Issa, kieku konna pajjiż kbir, b'riżorsi limitati, li nistaw letteralment u jabnejna għanna Franza, bdew is-sawt ta' Franza ma tanna n-nord. Mhux problema. Imma aħna daqseftina, bro. Kemm ħankomplu nasqu? X'ħat għamil? ħat uħroġ mit-triq u li fl-aħħar in-nies jibdew oj. And we are running out of time. Qed jispiċċanna l-ħin. Mhux għax qed jispiċċanna l-ħin, għax qed jispiċċanna l-art, qed tispiċċanna Malta. Issa tgħidli u żviluppa. All right, kompli żvilupp. Imma
di bħal kollox, di bħal meta inti toħroġ mur paċi minn ħadd sigarett. U bat ħadd nej, u bat ħadd tlieta, u bat ħadd drink. U bat, all right, mhux problema, ħadd iġi f'punt. Fejn tieħu għana wara s-seba' drink l-għada ħadd iħu 10, u bat tieħu 20, u bat waħda ma tistax tieqaf, tajt ħannaqqas ma tistax. Għax il-magn, u aħna resqin lem. U ħadd ma tħares fil-mirajt, oj. U meta tnajt ħadd qed ngħid l-aħna l-individwi. Inti taħseb li xi ħadd taw Malta. Hawn nies li qed jippruvaw jgħidu għadi. Imma taħseb li l-poplu tisma'. Ara bro, din naħseb Malta qiegħda f'sitwazzjoni partikolari bħalissa li żgur hawn naqra ta' fenomenu għaddej kif inqisu jien. We're waking up. Ara, ngħidu mill-evidenza aneddotali tiegħi l-ammont ta' nies jiġifieri anke kont sqallija ltqajt ma' Maltin li jaraw il-podcast u jaraw il-podcast għax għandhom l-istess set ta' valuri tiegħi u ma dawn nies niltaqa' letteralment kull jum bl-istess rata li inti kont tiltaqa' pereżempju fi żmien deċeduti hija l-istess. Yes. U jiġu jkellmuk fuq il-valuri, fuq il-problema, fuq dawn l-affarijiet li qed nitħattu dwarhom. Jkellmuk ħafna x'inti tagħmel il-podcast and you're very out there in this way. Mhux hekk u ħafna drabi ġifieri nsib ruħi nisma' iktar milli nitkellem, però il-volum kieku il-podcast mhux sostenibbli kieku m'hawnx volum ta' nies qed isegwuh sewwa. U huwa ovvju li qed isegwuh għax is-setta valuri li ħaddan il-podcast huwa konverġenti jew simili għas-setta valuri ta' ħafna mis-segwaċi. Issa, meta ikolli dik l-esperjenza aneddotali suġġettiva tiegħi u żewwiġa mal-fatt li l-aħħar elezzjoni kien hemm 70,000 ruħ li ma vvutawx għal partit il-kbar. That's a very good sign. Dak huwa indicator interessanti ħafna. And let's see what happens now. Ġifiri, u da jien anka tkellimt ma' statisticians, ma' mathematicians, ma' nies li huma political analysts li qed jgħidu hemm bżonn inbidlu. Le, ma li il-teżiża siżmika bdiet. Alright, hemm ħafna nies li ma vvutawx għax talbu favur u ma ħaduhx. Sewwa, però bro, dik kull elezzjoni tagħti ġdid. Le, kull elezzjoni. Illum din l-elezzjoni għalija kif qed tajt inti. Oriet li n-nies qed jgħidu oj. Tellajt, mhux tellajt, sorry, krem Mary Brigulio per RCBix. Mary Brigulio llum tellat post, mara dik tellaħħa. Fejn kont qabel dik iftaħa waħda. Mela kabbara, mela. The percentage of people who failed to vote for either PN or PL in the general elections increased from 5% in 2003 to 19% in 2022. At the same time, the number of registered voters increased. So, in absolute terms, it went from 13,842 in 2003 to 69,135 in 2022. Issa. Tista' tiskreditaw tajt u li ma dawk ħafna minnhom għax ma ħadux favur jew smajt li kien hemm ċertu dipartimenti li talbu xi ħaġa. Ma jgħux favur ma jivvutawx. Imma dik dejjem ġrat. Something happened, definitely, 100%. Xi ħaġa ġrat. U nafqat ta' nies jiena aħna għandna ċett tagħna pereżempju tal-patruni u kien hemm minnhom li qalulna mhux se jivvutaw, is-soltu jivvutaw mhux se jivvutaw. U aħna bdejna speċjalment nippruvaw nipperswadhom isma' ma tajjeb li tmur fil-belet issemma leħdek. 100%. Imma tant tilfu il-fiduċa in either side. Eżatt. U mbagħad jgħidulek imma l-fejda ma votawx għall-alternattiva. Għax billi teżisti alternattiva għal żewġ partit ma jfissirx li dik hija l-alternattiva tajba. Sewwa sempliċement għax jiena ma jogħġburnix il-burgers u hot dogs ma jfissirx li toġobni l-alternattiva ħalaj sekonda, ħamur toilet wara di. Taħħad il-biċċa. Imissa ħankoplu. L-alternattiva naħseb illi do you believe that they are the alternative? Le, jimma nemminx. I mean, they had the chance. I know it was a hard chance, but jena naħseb in-nisa tifittxu xi ħaġa. Imma ħansaqsik mistoqsija, ħamur toilet u ma taħseb fuqha, diqtawa. Ma ħansaqsik mistoqsija. Nistgħu nwieġbek waqt li tkun qiegħed it-toilet. Le, ħamur batru, mbagħad nistaqsik, għana stennini, ġej. Kif jagħmellek? Il-ħobża tal-Malti,
il-ħobża tal-Maltin minant il-Maypole. Ma, zon, inti għandek mistoqsija li. Ija, l-mistoqsija hija di, il-bidla tisseħ. Taħseb li tisseħ mela, fast enough to niġu f'punt fejn Malta nistgħu nġibu il-kollass ta' Malta. Imminenti. Jiena nħossu imminenti. Meta jt kollass, setta jt kollass x'inhu għax inti fl-aħħar mill-aħħar rajt tikkollassa sistema, mbagħad jgħaddu għal 20 sena u terġa' tiġi tiegħek. Imma jien ma rridx jiena 20 sena oħra jkolli 80 u whatever kemm ħajkoll. Il-problema hi di. Aħna diġà minna ħafna ħsara fil-pajjiż, temmen jew le? Eżatt, fuq kull livell. Anke fuq livell estetiku. Sempliċement toħroġ fit-triq tajt xi żikket nara li f'krejnijiet u affarijiet vera imma tajt li għax nies jgħidu imma le nibqgħu nibni bqajja, all right, ħadd tibqa' tibni proset, all right. Għax l-ekonomija hemm mod li tiżviluppa naħseb mingħajr ma tagħmel sfreġu. Imma is-sekond, all right, hemm mod li tiżviluppa mingħajr ma tagħmel sfreġu, imma tittieħu deċiżjoni kbira u tibda tippjana sew, tibda tagħmel ċerta affarijiet li u again nerġa' niġi għal dak il-ħaġa għax jien għandi ħaġa. Jien nipprova nara l-affarijiet dejjem minn ġiex naħat minħabba li nikteb u noħloq il-karatter dejjem nipprova nara the two sides of the argument. One side of the argument huwa is-side li ejja nieħdu ħsieb il-pajjiż. Imbagħad u ma neżaġerawx. Imbagħad nara is-side liħor ngħid imma jekk inti għandek opportunità biex tagħmel il-flus u tiġi komdu billi tibna blokka flets. So it is a very difficult situation. So my question is this. Okay, f'dan l-elezzjoni vera kien hemm bidla, kien hemm shift, all right? Imma how do you see it translating? And do you see it translating into what you want fast enough? Mela. Nixtieq naqbel miegħek fuq dil-biċċa xogħol tal-inċentiv ta' kemmu kbir l-inċentiv li inti tiżviluppa. Il-flus li saru daw l-aħħar 10 snin huma inkredibbli. Inkredibbli. Jien naħdem fil-proprjetà rajt. Anka jien taf li anka jiena bdejt fil-proprjetà, naf xi ġifieri. Jiena il-belt niftakara kont nbieħu l-belt dar ta' 70,000 u llum qiegħda imma l-belt tal baqgħet più o meno verġni. U ħatibqa' verġni, imma fis-sens derġara, jekk inti tara bħala microcosm ta' ġara fil-Pjata Malta, tara differenza inkredibbli, kulħadd you know. U fil-fatt jiena naħseb li. Alla ħares, jekk il-belt ma tibqax verġni tistgħu nagħlqu l-ktieb. Forget. Tlifna kollox. Eżatt. U fil-fatt jiena naħseb li naħseb parti bit-trawwim ta' xi ħadd li jixtieq jinnaf jimmilita fil-graffiti għandu jkun li jmur jagħmel sena jbieħ il-proprjetà. Biex jifhem ma xi qed jiġġieled. Jifhem eżatt. In-natura tal-bniedem x'inhi u n-natura tiegħu stess. Meta u jkun qiegħed jiġi ffaċċat fuq il-potenzjal li b'daqqa ta' penna ħajmel 50,000. Eżatt, men, ħajbiddel ħajtu. Is-sena tiegħu ħatinbidel tal-inqas. Sewwa. U il-konflitt morali li ħajdħol fih u li jara ħatiħor li dak il-konflitt morali m'għandux u jifhem eżatt ma xiex il-kultura kollha minn xiex inni jem sawra. U ma xiex u jissielet biex naf jirrallenta. Ħajlek storja mbagħad fuq di. Fuq il-mistoqsija ta' x'qed jiġri u jekk hux qed tiġri mal-arbizet, ma nafx, dan fenomenu. U impliċtu fil-fenomenu huwa li inti ma tkunx taf eżatt da fejn se jwaslek li nistgħu nidentifikaw bħalissa id-data xetturi. U d-data xetturi li għajr dak li qalet Mary Briguglio bil-mod mirqum tagħha, hemm ukoll il-fatt li mill-elezzjoni li għaddit law in-numru ta' nies li it-trendi jadi, il-numru ta' nies li marru fil-poll jisfuduċaw il-żewġ partiti il-kbar, irdupjaw all across, ġifiri. Il-partiti iż-żgħar ħadu d-doppju tal-voti. Il-nies li marru ħasru l-vot ħadu d-doppju tal-voti u n-nies li ma ħarġux jivvotaw kienu il-doppju, il-PL tilef 8,000 vot u l-PN tilef 12,000 vot. Da f'kuntest fej kienem iktar nies qed jivvutaw, kienem xi 20,000 ruħ iktar qed jivvutaw. Ġifieri xi shift qiegħda tiġri. Le, 100%.
Issa. Kif ġara fil-passat? Għax da kien hemm passat fil-87 kien hemm ix-shifts ukoll. U bad ġejna mor żmien tajjeb u bad Imma l-87 kienet rebbija tajba għal Malta. 100%, yes, li mhux ngħid, imma l-problema hi di. Malta tal-87 biex Malta tal-lum. Mhux hekk l-isfreġu kien għadu ma sarx. U Malta tagħmel x'tagħmel għax darba hemm majdu, hemm klim u smajtu tkellimt fuq land reclamation, whatever. Fil-baħar ġifieri. Eżatt, li l-ħolma li ġejja eventwalment hija dik. Issa, però. Ma jagħmlu Dubai. Imma sekond, dora, ta' nagħmlu kemm ħadd irriklejma? Ħadd irriklejma ardas kemm għandna Malta? Like you double the size of the island, is it possible? I don't know. Whatever, but regardless. Għax inti tinsix, you are living now. I mean, illum int għandek you're in your 30s, I'm in 50. You know, kemm okay, the change is happening slowly, but is it a big enough change or is it a fast enough change? Do you believe that it can actually save the situation and eventually we stop the decline that we're facing? Meta nara movimenti li bidlu il-tila tas-soċjetà b'mod fundamentali, ħafna minnu qabel ma jaqbdu jisu dak critical mass. Il-critical mass. Ikunu għadin f'sistat id-disprat. So you think that we're getting to the critical mass? Ma nasibx li per eżempju il-moviment tal-libertajiet ċivili tas-Swed nibet Malcolm X. Kien ilhom ġenerazzjonijiet jissiltu għal dawn l-affarijiet l-istess għal-vot tan-nisa per eżempju, s-suffraġiet. Jiena naħseb illi qed naqbel miegħek. La darba jaqbad. Eżatt, jiena naħseb illi the snowball is about to start rolling. So, I just hope it rolls fast enough. And that the people that are pushing it know what the fuck they're doing as well. That's another big question. So, yeah, that's another big question. ħafna variables, mhux billi qed ngħidu. And that they are pushing it for the right reasons. Not because it's the comfortable way to go. Fis-sens. The comfortable way to go naħseb mhux. Le, fis-sens, jekk int ħanerġa' ngħid, jekk inti tara hemm ċaqliqa, jaqblilna nibdew nitkellmu hekk. Biex nerbħu li jmiss jew nerġgħu nerbħu. Il-bażi xorta għadu, you know, it has to be because we are fighting the clock because we are a very small country and jien naħseb xkultant ma nirrealizzawx kemm aħna fortunati bħala poplu daqs nitfa' li għandna pajjiż tagħna bro. I mean dina ġiet dan letteralment rigal, jina ġili għattilek, jina li Malta hija il-karozza li kazanta il-Porsche, li kazanta t-tifel tijaw ta' 18 sena, ta' rigalek ċub, u dak wara jumejn li ma siġrax, ma jifimx xandu, as opposed dak it-tifel li għanna fadda l-ħajtu kolla u xara karozza. Jina t-najdlek, aħna napprezzaw bħala poplu li dan huwa pajjiżna u mhux ħajkonna ieħor u jekk mhux ħanqogħdu attenti ħajġi sitwazzjoni fejn ħajkun unlivable dal-pajjiż. Inti taħseb li we're realizing it or is it happening because listen guys, our seismic shift ħanet il-fuqa di ta' ejja nibdew nagħtu that's what I'm asking. Jien naħseb li hawn ħafna nies li qed jitnebħu, ma naħsibx li forsi qed jitnebħu bil-mod espliċtu li għattajt li l-pajis jaf jintilef. Naħseb li l-pajis iħossu, naħseb ħafna nis fil-pajis iħossom li id-dinjità tagħhom ġiet misruqa u naħseb dik hija xi ħaġa li l-bniedem taffettwah in a very profound way. Yes. U naħseb li l-ewwel qabel kollox dik ħaġa li. And I think I feel it too. Li turtana. So, yeah. All right. Where do you want to go from here? I'm going to have a sip of beer, man. What are you doing? I'm out of beer, bro. Intom birra waħda toffru għawek fuq il-podcast, bro. Le, bro, kem trit, għanna friza. Jena sabaħan bidlu s-sujġet, għax kħat fuq il-politika jtkella, għamil jtkellmu fuq il-free fet, jew xaħġek. Il-free fet. Għax da suġġet da xejn jek ħott. Minx taħseb? Le, mela għenaqbdu fuq xaħġa. Għax mux ħanaqblu fuq 100% il-ħagġa, ġifiri. Fuq għabdu fuq naqa fuq l-arti, bro. Mela. Xaħġa li, mela. Il-level ta' għedgħu fuq
Kemm fuq television. Okay. Biex hemm livelli vari ta' standards ta' television. Okay. Forsi anzi il-merċarjanizmu naħseb nistgħu nitkellmu tal-artisti Maltin kultant. Il-xiex? It-tendenza li l-artist Malti kultant ikun naqa' merċenarju li jagħmel naqra minn kollox. Okay. Ma nafx di xaġa li dejjem xtaqt naqbad naqra miegħek. Miegħi? Mhux miegħek. Għax inti bħali naħseb tara. Kultant naħdmu mat-turi. Li filli tarom jagħmlu xi ħaġa vera tajba. Mbagħad laqgħa waħda tarhom jagħmlu ħwejjeġ ħafna inqas ta' livell. Ta' livell. U ma nistax nifhem x'inhu l-inċentiv għal dak li jkun li sempliċement ikun parteċipi f'xi ħaġa li dak li jkun ma jiddiskriminax fuq xi jaħdem. X'taħseb li huwa l-inċentiv? Hija l-vanità? Għax il-flus żgur l-osti mhumiex. Le, il-flus żgur mhumiex. Jien naħseb li ma nistax jiena ma naħsibx li hija vanità. Jien naħseb hemm ħafna livelli. Hemm min jagħmilha minħabba l-vanità li jrid jidher irid ikun barra. Imma hemm ukoll min jagħmilha x'tant iħobb l-arti illi meta tiġi opportunità jitħlilha. Sewa ġifieri jiena ġieli kolli atturi ċempluri jgħidu isma' Karl għandi din l-opportunità biex nagħmel din il-parti u tkun xi parti vera hot. Per eżempju, fejn involvi jew xi love scene qawwija, jew xi xejn. Ma diment li tkun miġbuda sew. U jiena ngħidilhom minu l-producer, min qed jagħmilha ara l-kwalità tagħha u waħdem minn hemm. Il-verità li minħabba kif qatt inti l-flus żgur li le. Imħabba li għadna naħseb jiena f'ċerta infanzja li li qed għax koll this is the fun part. Meta tkellem fuq kif narajina, meta tkellem fuq l-arti qed torbot kollox. Inti l-arti ta' pajjiż li jirrifletti l-identità tal-poplu. Minħabba aħna tinfittxu l-identità tagħna, għadna tinfittxu wkoll l-identità tagħna fuq ħafna livelli u l-arti hija waħda minnhom. Fimti ġifieri jien naħseb minna ħafna passi kbar f'daw is-snin. Ġifieri niftakar meta kont tifel żgħir kont nara l-arti Maltija anke t-teatru dak iż-żmien passi enormi għamilna anka. Għalkemm jiena ġieli rajt television ta' l-80s jew 70s li kien ta' kwalità ħafna, imma għaliex aħjar minn ħafna affarijiet li rajt. Għaliex taħseb imma għax naħseb konna għadna nitħarġu taħt l-Ingliżi. Eżatt. Inti temmena għodi l-Ingliżi u. Jiena mhux nemmen, le ifhem. Jiena nemmen. Sfaxxa kollox dik bin-nejk tajda, ftit bin-nejk u ftit. Ftit bin-nejk u ftit bis-serjetà. Ftit bis-serjetà u tajda. Ħanajdek meta kien hemm l-Ingliżi meta telqu l-Ingliżi ħallew ħafna nies warajhom Maltin li ħadmu taħthom li kellhom ċerta prinċipi, ċerta trawim ukoll. Trawim li ġi minnhom. U l-Ingliżi ngħidu kif inhi, tħobbhom u jew tobodhom. Huma x'inhuma huma braqqa għandhom sistemi, għandhom disċiplina. L-uwija żgur mhijiex parti mill-lessiku parti sistemiku. U rajni għadi anke jiena missieri il-bużnanu tiegħi kien pulizija fi żmien l-Ingliżi, kien fis-sensu il-dipartimenti tal-gvern kien hemm ċerta feeling li għax inti l-Ingliżi jekk inti tajjeb ħatasal, jekk m'intix tajjeb m'intix ħatasal magħhom m'għandekx ċans. U anka x-xandir meta kien taħt l-Ingliżi kellhom ċerta livell. U telqu l-Ingliżi ovvjament u ma tinix tort għax aħna qed nitgħallmu waħedna sa whatever it is. Biex nerġgħu niġu fuq dili qed inti fuq tal-arti aħna. U di torbot naqra ma il-mod kif nagħmlu l-arti torbot naqgħu wkoll ma dili inti tesperjenza ħafna. Tieni parti. Dika ħafna, dika oħra. Isu dik il-mentalità hija wkoll dak li probabbli ħexa x-xandir. Għax probabbli kien hemm qatt ta' nies li ddefsu li ma kellhom ebda tħarriġ ta' xejn. Kienu jafu xi kuġin tieni parti, il-kuġin tom parti u mbagħad minn kuġin wieħed ġew ħamsa. U qed nerġgħu naslu fuq is-sistema li konna nitkellmu qabel fuq il-politika, il-kollu. Le, di tal-uwija. Kollu, tal-uwija u tini parti u għaqdini, fimt. Jena per eżempju kont nkun meta konna fi żmien deċeduti konna fl-aqwa tagħna aħna u Malta, konna letteralment top għax deċeduti kien deċeduti. U kont mur kull fejn tmur. U kal tini parti. U konna
taf kemm tittaħdem bro, taf kemm għandna studenti jiġu workshops u jistinkaw. U dil ħaġa li you have to, l-arti għaw Malta issa tinbidel ftit, imma saftiti, konna naraw bħala hobby, konna naraw bħala, tamlu on the side, u laqas konna. Imma tiddedika ħafna, u biex tasal tiddedika ħafna. Jien meta kont naħdem fil-proprjetà. Meta li biss li tiddedika ħafna, trid ikollok fucking talent. Ibda biex. Ħanajdlek, John, onestament, aħna meta nagħmlu l-workshops sewwa naraw ħafna livelli ta' talent. Imma naraw nies li jkollhom talent naturali jidħlu hemm u jibbelħu il-kulħadd. Bħal dak il-lost hemmhekk kara illi jiftaħħal u bra. Imma bad tara nies li ma jkunux imma jistinkaw jaħdmu u jibda u jiġi talent. Fimt u jiġi għax aħna l-ewwel ħaġa dejjem ngħidu karattru qabel talent. Dik importanti, ma di ħaġa qed naqbes argumenti ieħor issa. Sewwa imma inti hard work, dedication and perseverance can get you places. Di bħal meta anke bħala kitba, kemm inti tajjeb bħala kittib, men, jekk inti m'intix lest, taf kemm hu komplikat story. U esperjenza għajnija kien kif kon nikteb meta kon nikteb Giselle u Evangelisti, ma kellix kunċetti ta' story, ma kellix il-kunċetti tal-mekkanika ta' xini storja, taf kif il-karatter, kif tibni karattru, kif tibni l-istorja, taf kif l-arks u latti, ma kellix ideja, un battallimt, it takes a lot of work, ġifiri, imma għaw Malta nifacċa ħafna kontjenti, daħħalni, ġifiri, issa dak li għattinti li għalix ħafna atturi jitlu fi produzzjonijiet li huma daqxej batuti. Jena sa waħda mir-raġunijiet li ma tantxaw produzzjonijiet ta' kwalità imma jkunu jridu jkunu fihom. L-aħħar darba ma tfakkarni, mort nisma' Ari ta' plejta Simon Spiteri. Simon. Kittiba fenomenali, jina fan kbir ta' Simon. Feroċi, bravissima. Likewise, fan club zaħi. U Simon, bdiet tispjegali, speċjalment naqra ta' introduzzjoni tal-grupp teatrali li għandha, dispeċini sejt jismu. Imma, relevanti għal-konverzazzjoni, ma forsi nistaw nsibu najdu minn huma. Imma Simon ġist punt fej ma kienx qed ikun hemm wirjiet teatrali tal-livell li tixtieq tkun parteċipi fihom. Allura rat kif għamlet u bdiet toħloq tagħha. Jiġri di għas kienet fucking writer. U llum il-ġurnata jien smajt di l-play ta' Simon fuq il-pipeline tal-gas. Di għadha mħarġitx imma. Le. Eżatt, tiġi tgħidlix inti kienu nara tispoilja ħilix. Mort inti għal feedback fuq il-kidba. Jiena rajt Repubblika Immakulata, rajt Repubblika Immakulata. Le, ma rajtix batlit l-skript u għadni ma imma fucking tajba. Iġviri di intebħet li mawx teatru tal-level li kien speċa tippretendi, jew li xnaqet tkun parteċipi fih. For whatever reason. Jew forsi ma kienx it-tip ta' teatru li ridet. Imma flok sempliciment għalet u hija rassanjat ruha u marret tagħmel it-teatru li jiġi du teatri jisimhom. Iddeċidew daw bejniethom għat nisa huma kważi kollha nisa. Għajr il-kompożitur li vera simpatiku poġġiet dejta x'kemm tħaqna. Daw iddeċidew li jagħmlu teatru ta' livell. Ovvjament ħadmet magħkom, jiġifieri tagħmel xogħlijiet oħrajn. Tażilhom, ma tażilhom, eżatt. Tgħaddihom skrutinju kif suppost. U dik ma nifhimx isti, kif ma tifhimx imma. Kif ma taħdimx kif ħadmet Simon isti. Id-diskriminazzjoni naħseb jiena ħammiġnija. Il-kelma diskriminazzjoni ħammiġnija. Simoni hija kittiba attriċi direttriċi. Bla dubju imma għaw kittiba. Għaw diretturi, ġviri, jekk jiena ma ninqalax biex nirrexta, nkun kittib li jmur ifittex l-atturi biex jirrextaw il-bicċa li ktibt jiena. L-atturi għandhom jagħmlu l-istess, jiena li l-atturi għandhom ikunu ħafna iktar diligenti bil-mod li jażlu l-biċċiet tagħhom. Le, jiena naqbel 100%, imma fl-aħħar mill il-livell, għax daqqa waħda jekk jiena ma sibx atturi mela dal-iskript alla ma jsirx hu. Mela mur lura. U erġa' bda jekteb, erġa' draftja. Ħankun kif għatlek jiena The Devil's Advocate. Ħankun l-avukat għax jiena
it works both ways. Number one, naħseb mux għax inti attur jrid jirreċta, ma t-tixtor, dana jrid jirreċta, ma dana jkun id-dar, jrid jirreċta, jħossa, immur jitallem, un-bat, law ħaġa fejħat titallem, għax tittara il-livelli u koll, minn fejt, skont fejt mur titallem, minn jallem mot, minn jallem mot, jħorġ kultan tinnuta illi, speaking very openly, illi attur jiġi minn ċertu post għandu livell, un-bat imur ximkien ieħor il-livell tiegħu jinbidel, tal-istess. Imma da għandu l-passjoni biex jirreċta. Issa hemm min iħobb jidher. Imma nitkellmu fuq dawk in-nies u naf ħafna minnhom li għandhom imħabba u vera jridu jirreċta. Naf mhux hekk. Fl-istess ħin mbagħad immaġina inti tirreċta. U llum John aħna true to our experience, aħna llum minna 15-il sena f'din logħba. Iltqajna meta bdejna Giselle biex issib atturi tajbin kif ridnihom aħna tagħmel hekk. Għax l-ewwel ħaġa hemm diviżjoni kbira bej again Malta. Hemm diviżjoni tat-teatru u tat-television. Ma anka xi naqra sena differenti, le? Insomma, sekonda ħafna nies mit-teatru u jiġu fuq it-television u vice versa. Mhux kulħadd jista' jagħmel it-tnejn, imma ħafna jistgħu jagħmlu t-tnejn. Imma mbagħad hemm diviżjoni oħra. Teatru bil-Malti u teatru bl-Ingliż, pereżempju, li ma jħarsu xtejn xulxin 100%. You know, hemm dik il-ċer. Allora, again, divisions, whatever. But anyways. But jekk inti tittirreċta u vera għandek u għadek qed tibda u ma tkunx taf x'inhu s-suq, għalkemm taf it-tajjeb hemm min jaf jara, u hemm min ma jafx jara it-tajjeb u mhux it-tajjeb, hemm min jaf ma jafx, jiġu nies jgħidulek dik tajba anka dik tajba, u inti tajt send bro, dika qiegħda fuq, u dika kif qed tajba l-istess. Għax in-nies u inti ġieli tajt għall-attur li mhux kapaċi jiddixxernaw. Mhux attur, ngħid għall-udjenzi. Le nitkellmu fuq l-atturi biex but it pervades everything, u hemm l-istazzjonijiet. Imma l-attur u hija s-sena tiegħu. Iva. Parti mis-sena tal-attura li hija huwa l-kapaċità li jiddixxerni x'inhu tajjeb. Imma iva 100%, imma meta inti meta kont meta tikkellek jien naf 16. Mhux inti, għax inti naħseb illi minn dejjem, I mean, mhux kulħadd huwa kapaċi meta jkun żgħir jgħid di tajba, imma jew inkella jista' di tajba. Mux anka jien li kulħadd. Eżatt. Allora inti għandek ix-xewqa li tidħol u jtuk ċans li tidħol ħadd tidħilha. Mbagħad u isek. Ija, ma mbagħad jien li ġara. Ħana kattur tajjeb. Jien li ġara li produzzjoni ta' ħażina ħatarfu. Fimt tarfu. Tajt imma mbagħad the trick is x'ħajamel hu jiena dejjem ngħidilhom l-atturi, guys, pruvaw, araw, attenti fejn tmorru u attenti x'tagħmlu. Ġifieri jekk inti ħatmur għand producer partikolari na kulħadd jaf li għandu ċertu livell. U ħajajdlek li tagħmellek nude scene, għajdlu oh bro, le. Isma' bro, speaking of books, sekonda. Ħattini kif? U għandna wieħed tal-patruni kollha, le? Tal-osti. I really enjoy this bro. Mela. Da, is-srib reġgħu saru velenużi tal-ex Vellaġera fil-fema tiegħi qabli. Naħseb laqwa ktib li bil-Malti. Ħana raħsgu, tal-istra. Għandu kapitlu partikolari, insomma saqraħ, għax hemm ir-relazzjoni tiegħu magħhom, eċetera, eċetera. Insomma, saqraħ. Huwa fuq ma' Martina mal-film, insomma. Lej, naf, rajt il-film u x'ismu ġifieri, u tkellimna fuq. Stija Vellaġera ili biex nġibu fuq il-podcast imma dejjem. Jiena kont l-iskola miegħu ta' konda della sal flimkien, dak darba għall-istorja. Dak koetanju tiegħek? Dak sena iżar minni, jew sentej. Ma jidirx u għera, għajt li jiktar ikbar minni, ma għad nibqawx bi, bro. Le, daga darba għall-istoria, kien faqani, kien jisima l-Madonna tal-Friġ. Fuq dil-mara li kienet tara, xidar jek ġibu għawa, għax kienet vera tajba. U kitibaw? Ma nafx għax l-estija, imma meta konna l-iskola fl-imkien kienet jaħdem fuqa. Niftakrek is-semmi li l-ostja Iva, kienet tajba, U bravo, Alex, u bravo, U bravo ħafna. U ta' prinċipju, tiftakar meta toħġi il-Republika insomma kuħat tisem. Le, u tifel ta' prinċipju, tifel tal-bliħ, men. U ħana jillek, unassuming ħafnek, imma. Le, il-klim meqjus ħafna miegħu meta tiltaqa' miegħu. Mażur ħafna. Imma kollu għandu pis biex. Dak in-nies jogħġbuni ħafna nistieni. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba.
Il-parti li miss bro jgħidula il-patruni jistaqsu u din miġjuba li lna mill-ħbib tagħna tal-Maypole fejn il-ħobża tal-Malti tinħema bl-aktar ingredienti sempliċi, b'raqqa kbira u b'kwalità. Għandhom tradizzjoni kbira, fil-fatt reċentament iltqajt mal-bniedem minn fej oriġinat il-Maypole li huwa Nenu. Yes. Tafu Nenu? Ejja, ma ltqajt miegħu. Tal-ġi appartaċċajt. Għandhom storja tal-bliħ minn dawk in-nies. Ija, u fil-fatt nixtieq nġibu fuq il-podcast għax jista' jispjega ħafna dwar il-kummerġ dak iż-żmien, il-fran kienu jaħdmu dak iż-żmien. Jekk il-ħobża tal-Malti hija l-ħobża likom, irrikorru fil-ħwienet tal-Maypole fejn il-ħobża tal-Malti nista' friska kuljum kull ħin kollu. Mela, l-ewwel mistoqsija mingħand Adrian Kakija. Adrian Kakija jistaqsi il-videos ta' Nobling Show fidejh kienu. Mela, il-videos ta' Nobling Show ma kienux unikament fidejh. Le, kienu fidej Take Two. Il-produzzjoni ta' il-tim kollu, għax ovvjament fidej, jiena tinsix jiena propjament scriptwriter u troubleshoot. Għadu frame jgħid fejqiet. Għajdu intom, għajdu Mela, zom. Għax vera t-nħu għost nrabbih dal-mike. Waqt li għet nispiegalu l-patruni sejjerek. Għaxissa, fil-inġinerija ta' dal-mike. Alright, le, bazzikament ħanajdek Ma jien niftakrek parti mill-creative process tal-videos. Le, kont parti mill-creative process, imot dajt fidejk, it's a big thing. Għara l-ewel ħagġa, Take Two edha jiena u Abigail bħala partners, un bat għandha t-tim tagħna. Il-videos ta' Nobling Show għamilnijom bħala Take Two, ovvjament, bħala production, issa bħala scripting dak huwa John, ovvjament, pero aħna li ħaġa team żgħir u kollha ninvolvu ruħna, ġifieri yes kienu fidejna bħala production house u dak iż-żmien konna nagħmlu kollox, taf ġifieri, letteralment minn casting, sa production, sa lighting, kollox, sa transport, kemm il-karozza kissiet minħabba Take Two, bro. Inti? Inti. Oh my god. Għax il-karozzi tiegħi kienu l-vannijiet, il-ħin kollu kissir xi 4 karozzi, bro, ma' Take Two, da. U daqqa kienu mħabba konna nġorru l-affarijiet, u daqqa x'konna nużaw bħala stunt cars. Hemm xena fl-Evangelisti meta nara sal-lum nagħmelek. Għax il-karozza tiegħi nieżla gas down St. Paul Street il-belt bil-lejl u tara l-sparks ħirġin mill-qiegħ tagħha. Għax tant laqtu li u ma tkontx nisuq jien, ovvjament. Jien kont qed mal-kru il-luxti dak iż-żmien kont il-lajs kemm bida bedis u mbagħad ngħid għalhekk issir tal-karozza. Ġifieri, yes, kienu fidejna, kienet avventura vera sabiħa, ħriġna ġiex videos vera tajbin, Lucia u Samuel u l-istorja ta' Marija. So the answer is yes, I guess. In the Take Two team, yes. Biex nżawġ ma dak li għattajt fuq il-vetturi. Mela darba minnom. Anka l-karozza tal-papa tijak, kissirna, bro. Di konti uritta. Sawa, ma jen konti urit Hyundai Accent minna missiri. Di Hyundai Accent il-mosta kienet leġendarja. Imma darba minnom. X'kienet dik Pig? Xaħġa. Pig 820. Ejja, Pig 820. Moħ missiri 820 kienet Hate to O. Jobati kollu id-dejn. U l-missiri da tal-ħanżira biex dajem kien għala bibu minn-nies. U darba minnom nistembaħ fil-ħodu biex immur id-dawra tijaj marraħal, musib il-windscreen mifquħ. Windscreen mifquħ. Ma, tipo, inkelli xnajt ma ġaħat tuġiju kissir il-windscreen. Ġara. Unbatet nara l-ewwel episodju tal-Evangelisti, u nara l-ewwel episodju l-da, somma l-protagonist hemm għaddej isu fis-sakra, somma mhux għax kien fis-sakra għax kien f'naqa inkwit mhux ħażin insomma ma' xi gangsters. U f'daqqa waħda nara l-karozza tiegħi on screen hekk tiġi għall tagħha u ttajru l-da u tħabtu malla u nara l-screen tiegħi jinfaq. U jirrolja fuq il-windscreen. U jirrolja dak instant. Il-windscreen jattan il-saqaf minn kollox għamilna. Imma il-Take Two. Dik ara dik kollox dik. Dik kien speċa. Il-Abigail Mallija, dik kien l-arranġament. Ġifiri risposta. Però kien arranġament tajjeb, l-baz li ħadna, niftakar meta bdiet it-Take Two kolonizzajtu id-dar Tommi. Ħadna over id-dar Tommo. Kif jina, anka kif il-ropjajna lilek u whatever. Ara jina meta ħares, kif għatlek, jina I want to look back on my life and say, u najt x'avventura kienet ħajti men. U sissa naħseb li jem sejrin.
Sakemm, issa naraw. Imma għat għandek hekk l-aċċa l-avventura. Le, mhux dak it-tip ta' avventura. Ma l-im tip ta' avventura. Efhem, jekk tiġi production avventura, per eżempju, produzzjoni barranija, li nagħmlu produzzjoni, taf li bħalissa jina intet nikbu TV series flimkien, jiena vera, that would be, għal dik tip ta' avventura, lest nitħilla nerġa', imma mhux għax kif għatlek tkun l-olja li lest mut fuqha. Eżatt, dik il-muntanja li jmiss. Issa dik il-muntanja. Eżatt fejn xalaqgħod, għamilt TV series oħra dik, għamilta 1, 2, 3, it was freaking great, I love it. Imma dak l-sfida l-estejnija u naħseb illi għamilna kull ma stajna nagħmlu bir-riżorsi li kellna. Issa dik l-avventura li jmiss, li produzzjoni għal-barra u ikkalla jrida. Minna Limestone Cowboy ħadna gost ħafna. Unbata biex avventuri oħrajn li nixtieq nagħmel għalija personali. Dik l-idea tiegħek ta' gost? Dik inti tafni bro, jiena għandna masochist kbir. Imma ħanajlek, inti bħali, taħx tparla fil-vojt, inti bħali bro, inti titħalles l-għariet ħajtek, tajt il-losta xħajja kelli. Le, jiena nkalfat li kważi kull ġurnata tal-Limestone Cowboy kważi mitna. Eżatt. Għalija hija. Eżatt, men. Ġifier ħanajlek, meta kontem taf kemm kont neqretin, taf kemm neqretin. Ġon, xizzikka ma nerġax, għada mux ġejjin. Ġon, ma nerġax. Imma l-lum ħares lejjer l-urajt il-lostax ħajja għenna. Meta ħanajdilkom storja, guys. Mela l-ewel ġurnata ta' Limestone Cowboy. Abigail Mallija, oħda l-ostra, il-business partner tijaj, il-direttur ta' Limestone Cowboy, ħolmot li ridet dil-blokka biex tagħmel l-ewel xena. U ridet il-ġonofs il-Furjana. Il-taraċ, guys, il-taraċ taf kif kien il-taraċ daqsek, jaddi bnidem. U kenna ntellaw 3 pjanti, 3 siġar, għaxiet ħajslija, 3 siġar. Eżatt, is-siġar kienet tortana. Aħna deċidejna l-siġar. Maħna, għaxaħna jinaw ġon konna kolla, jinaw ġon ridna ħafna subtext, allura minħabba li dana il-karattru kien il-moment ta' tradiment. Kien il-moment ta' tradiment u kien a very Christ figure, kien figura ta' Kristu. Ridna il-tradiment, allora ridna namlu Lord tal-Ġetsemani fuq dal-ostja saqaf ġol Furjana biex tellajna dawn is-siġar ta' zebbuċ mitna. Unbat ridna ntellaw X'għala 40 kilo l-waħda ta' daw bro. U tafki, imma tafu kif, ġifieri dana 40 kilo l-waħda u bil-kemm ngħaddin issa m'għandix ispal il-kbar, guys, jiena spalti. Ħerba. Mela mbagħad ridna ntellaw il-crane. Il-kamra crane ninta ntella fuq is-saf. Daqgħu rolling ħanibdew fl-4 ta' filgħodu. Eżatt, ġifda kollox qed isir ballejl, guys. Mela tira dal-ostra kamra crane u f'daqqa waħda ġibna crane propja biex itella l-crane tal-kamera. U f'daqqa waħda meta jasal kważi biex inletti tal-kamera crane jinqata' ikun ħajaqa u jżomm fuq cable u hook. Kieku da waqa' kien joqtol il-kru kollha. Ġifieri day one Limestone Cowboy, il-kru kollha mietet. U dik imma il-ħaġa kredibbli ġan li daw konna niffaċċawhom kull jum daw l-emerġenzi u dak iż-żmien ma qas konna nindunaw, bro. Le konna nindunaw. Konna nindunaw, ma konniex nifqu ngħidu, oj, aħna imma konniex nindunaw. Konna għadna issa tħallnila. Eżatt, issa tħallnila qegħdin hawn. Apparti li ma kenniex. Nista' ngħid fakidu fuq il-podcast. Fakit. Naħseb ħafna. Għadni hawn. Imma I look back I say what an adventure. Parti li ma kellix 10 cents biex nixtru twisties aħseb wara. Konna boloħ, bro. Biex nixtru dak il-krejn. Limestone Cowboy, il-kumpanija wara deċeduti ġejna mhux ħażin. Ħalli per eżempju, deċeduti aħna kellna problemi kbar mal-atturi. Għax deċeduti kienet ħarġet minn ċertu sistemi li lajna xeba flus, li jsirna miljonari. Għax xi ħadd ġo ċertu stazzjon qal illi it-take two saru miljonari. L-after party tal-lejla l-villa tiegħek. Fejn trid, bro. Il-villa tiegħi nieħdok bil-Ferrari. Issa xtrajt Ferrari isfar vera ħelu. Najrek, għandi miktub fuq PBS. Imma parti minn hekk. Uġġilidna mal-atturi kollha, bro. Post-broadcasting stress. Yeah, post-broadcasting, whatever. So it was really hard. They were beautiful times, but very hard times, you know. But when I look back on them, I say it was worth every minute. Sometimes. Then I remember about your sister, and I say no. Fux għan itkelmu, bro. About my sister, maybe? I don't know. No. I don't know. This is good beer, by the way. It's really good beer. Insanely good beer. Yeah. Ta' John Lee. John Bartet, għafu inti? Min? John Bartet. Le.
U jagħmel insomma da bida mill-garax tiegħu. Issa ma għaw l-Italja jagħmlu. Italja u x'imkien ieħor. Nsejt fejn id-distillerija l-oħra. Insomma, ħabib ħafna tiegħi. Cool. Mela, mistoqsija li miss. Mela Bjorn Bonello. Bjorn Bonello li għalli li ma tantx ħobb jitkellem. Imma Madonna. Mux għed kun dispreċattiv, kompli għajt kem tritit, mux għed kun jien ħataqra inti l-istoqsija. Bjorn Bonello, fl-industrija tal-medja għawn ħafna talent individuali. Taqbella għalnet? Ma nafx li tjajt bija talent individuali, fis-sens. Talent. Għaw ħafna nis li għandhom talent. Iva, ħafna, ma dik dejjem, ma dik f'kollox, f'kollox. Fis-sens. Mux kollox. Le, sekonda. Ma nix ħafna talent. Le, f'tim tal-futbol għandek ħafna talent individuali. Jek inti m'għandekx talent individuali, ma tistax tkun tim tal-futbol u mbagħad taħdem mat-tim kollu. Le, imma taqbel li għaw ħafna talent individuali. Mela, għaw ħafna talent. Għaw Malta għaw ħafna u ħafna talent. Kif ġaħtilek, aħna l-tqajna ma' ħafna nis sija mill-produzzjoni tagħna, mill-workshops, mill-bootcamps, u aħna dejjem, jiena Abigail dejjem ngħid wara kull freaking workshop li nagħmlu ngħidu il-lostra kemm hawn talent. U minn sena l-oħra ngħidu u issa bħalissa tiġi ngħidu qed ngħidu x'qed jiġri x'qed jiġri f'daqqa waħda kemm hawn ħafna nies bravi. U ħafna nies bravi f'ħafna oqsma. Atturi. X'taħseb li qed jagħmilhom iktar bravi? L-ħaġa nemmen illi għawaġġ kbir. Għawaġġ kbir biex in-nies jitlu. Ara, over the last 15 years minn bdejna minn Ġiżel sal-lum kien hemm qabża enormi. Jiena rajt qabża enormi, kif għadlek, illi l-affarijiet żviluppaw ħafna, in-nies ġew esposti, in-nies qed jieħdu ħafna iktar interess fi produzzjonijiet it-television hemm ħafna biex tkattar like that's why they call it broadcasting, because it goes broad and it casts a wide net and people are reacting to it. U Malta bidlet ħafna, ovvjament, minn dak iż-żmien sal-lum, exposure ħafna ikbar, però qed ngħidlek li it's incredible, hawn ħafna talent. Budgets issa bil-mod il-mod qed nibdew niċċaqalqu, bil-mod il-mod imma għadna l-bogħod minn fejn nkunu biex nikkompetu ma' counterparts Ewropej. U jiena dejjem qed nitkellem fuq indigenous is-suq Malti, ġifieri produzzjonijiet Maltin, mhux qed nitkellem fuq produzzjonijiet li jiġu minn barra u jinħadmu Malta. Dik ħaġa oħra, it's another ball game entirely. Jiena qed nitkellem talent Malti jipproduċi stejjer b'texture u flavor Malti. Għaw ħafna. Għaw ħafna minn daw, mux mawx ħafna minn daw l-istejjer qed isiru b'mod tajjeb. Lejn qed ngħid talent. Issa jiena naħseb li fadlinna ħafna x'niżviluppaw nemmen jiena fil-kitba. Fil-kitba rridu ninvestu ħafna iktar, jiġifieri atturi għaw ħafna, bravi, diretturi għaw ukoll imma għatem bżonn ix-xogħol imma għaw. Imma bħala kittiba naħseb hemm bżonn ħafna iktar investiment. Taf inti kemm hu diffiċli l-kitba, bro. L-iktar ħaġa diffiċli. I mean, jiena xi żik toħlom biex tkun kittib. It's very hard. I mean, it's not about tough. It's not about li taqbad tibda tikteb. Hemm studji kbar biex issir kittib fuq livell Ewropew, fuq livell eventwalment Amerikan. Vince Gilligan taf x'jgħid? X'jgħid? I don't like to write, I like that I have written. That is the best thing. Jiena meddu konzer kon najtilhom, jiena li l-kitba mhux gift, it's not a gift, it's a curse because you want to do it, you have to do it. It's like isek qed tirremetti, man. Isek inti għandek xi ħaġa fik, tittoħroġ waqt li ħirġa, it is so painful u meta tara hemmhekk tajt il-listja men għamilta. U jiena xi kultant hekk ngħid jiena naqra, ma nafx jekk tiġilek, bro li, imma jiena naqra xi ħaġa li ktibti jien ngħid din ktibta. Like 2 weeks down the line. But for example, niktiba, I hate it. I just can't read it. I hate it. Then I read it within 2 weeks. Within a while, when I start forgetting it, tajba di, il-listja minn di jena milta. All right. And it's painful. Jinġi meta nikteb, ġan, ma nafx jek tiġilek xlilek, immarħux nifs. Nifs. Kunet nikteb xena u minnix qed nieħu nifs. U mbagħad
nieħu nifs. U l-fatt li ma tuħux nifs vera ma tgħinx ħsieb. Imma, għax tant inkun ġofija, tant il-karar, and it's painful, it's freaking U painful. fil-fatt dal-aħħar qed nagħmel ħafna esperimenti bin-nifs. U li l-ħsieb tiegħek ikun aħjar jekk meta tinduna li mhux qed tieħu nifs, jew għalmenu għalija, jew il-nifs ma jkunx kif ħan nispjeħ, even breathing. Viva! Le, jiġu f'momenti fej tkun and you don't breathe, you just, I mean it happens to me, like, you know, it's like, jisek apnea, jisek għet iżom minni, jisek għet id-dajf jant, and the deep Obviously, il-moħ jiex fuq l-ossiġnu. Yeah. Ġviri, għandu bżon. Nifem li kunem dawk il-moment fej tiħxabba xuħal u tiqaftu n-nifs, u imma il-verità li meta umbat tiftakar tuħu n-nifs, jisek tiħu, you catch a second wind. Yeah, eżatt, start over. Dal-axar nesperimenta ħafna bija fil-fat. Istja, xieġifiri, kif taħmel ġifiri, spiegħali. Dal-axar Mark daħalni ħafna fil-kultura ta' Wim Hof u la jisbaċu dal-axar. Aktar minnek, smajt ħafna, per eżempju, Hickson Gracie, jitkellem fuq il-nifs tal-ġuġitsu. Gracie, eżatt tal-ġuġitsu, eżatt. Pero smajt ħafna din ir-relazzjoni bej nifs, per eżempju, Huberman, Dr. Huberman, ħafna dwara, sejx ismu ċekjax ismu Huberman. Ta' The Huberman podcast or whatever. Darba smajt. Andrew Huberman. Darba had an opportunity. U jibda jitkellem, dawn, per esempio, Huberman huwa he's a neuroscientist. U jitkellem ħafna dwar ir-relazzjoni bejn in-nifs u l-moħ u l-kapacità li l-moħ ikollu ċertu stamina, ċertu konsistenza, meta tkun qed tisqieħ l-ammont ta' ossiġnu li għandu bżonn. Issa, ovvjament, kultant tant tkun impenjat fil-kitba li tinsa tuħu nifs u sa ċertu punt ma jimportax. Għax il-moħ ikun qed fadallu biżejjed jgħidulu nutrienti biex ikun jista' jkompli jikkomputa dak li jkun qed jipprova joħloq. Imma mbagħad kultant tolqod ħajt u ma tindunax li dak il-ħajt il-qattu għax tkun issaffokajt il-moħħok. Istja? U ma jitkellimx dwar ħabba screenwriting u ktar from an academic standpoint. Għax ovvjament jiktab ħafna papers. Yes, mux hekk. Ma still writing. Lejja l-istess, l-istess eżerċizzju. Knowledge which is, and we're getting getting to know characters and illa saħu interesting. Ma nafx kif morna minn fl-industrija tal-medja u ħafna talent individuali speċjali nitkellmu fuq in-nifs, ma nafx dik id-digressjoni saret. Mela, qed naċċettaw wara mużu meċin kważi kull statement li jkun hemm kull sentenza nkun irid nivverifika l-ewwel u nara jekk hux interament veritiera mingħajr ma naċċetta l-ebda. Li bħala Maltin naħdmu flimkien jew maħniex kapaċi nieħdu pjaċir bis-suċċess. Le, ta' mela, x'taħseb? Jiena naħseb illi le. Li maħniex kapaċi nieħdu pjaċir bis-suċċess ta' ieħor? Le, jien naħseb illi law ħaġa kapaċi naħdmu flimkien. Bro, qed niftakar, bro. Il-lapes irridu nġibu l-lapes fuq il-podcast. Il-lapes fucking. Yes. Bravo, il-lapes. Ħafna. Fucking taddi. Ħanaj li kara, jiena demat illi għaw Malta, jiena kif nirraġuna jiena, għaw Malta ħna mdor, il-problema jadi. The pie is so small, man. The budgets are so small. Illi bla ma trid inti, how can you share it? If you want to do it part-time, it's one thing, but bħalna li t-namluħ full-time u rridu naslu barra minn Malta, bil-forsi t-namlu. So, sharing the pie is tricky, pero meta ssib nies tal-level tijak, u ħana dejjem għamilnija bħala take-two, u naħseb anki dejjem għamilta, meta ssib nies tal-level tijak, tittaħdem fl-imkien, u jien naħseb it's all about where you're pointing your camera. Are you pointing your camera inwards towards Malta, or are you pointing your camera outwards? Is it asmo, aħna l-Maltin, ħammorru hemm barra biex nieħdu parti minn dik il-kejk, jew ħanqogħdu niġġieldu fuq dawn il-ċiċi li hawn Malta. Għax imbagħad meta tiġġieled fuq il-ċiċi li hawn Malta, diffiċli taħdem flimkien. Apparti il-livelli varjaw taf ġanna, hawn min qed għandu jixtieq jaħdem hemm fuq u ma jagħmilx kompromessi. U hemm min jgħidlek u hija il-famusa u hija tal-film li tkellem.
Issa aħna ma nistgħux naħdmu mal-Luwija. Jiena kellna sitwazzjonijiet fejn fit-tim kellna Luwija u taf kif spiċċat. Fl-aħħar mill-aħħar spiċċa ma tasalx. So jien ma naqbilx, jien personalment ma naqbilx li mhux kapaċi naħdmu flimkien. Jien naħseb illi meta tara fit-talent u meta tara fil-passjoni, naħseb importanti naħdmu flimkien. Ħallija mbagħad hemm l-ego li imma naħseb l-ego jiġu wkoll mill-fatt li aħna nħarsu lejn small pie. U hawn Malta u sitwazzjoni fej minħabba li aħna dejjem konna żgħar u dejjem il-kejk żgħir rasna tikbilna marajr. Ġifieri aħna minna nħaqna l-alla meta fil-fatt nkunu għadna kif tlajna l-ewwel tarġa. Jien hekk nara. U naħseb illi wasal iż-żmien jekk inti vera tiddedika ħajtek lejn l-industrija ma nistgħux nibqgħu nħarsu il-ġewwa. U hemm bżonn naħdmu nistudjaw u nitalmu minn għand xulxin u mhux Malta biss. Jiena u inti nafu issa jekk alla jrid ħanibdew naħdmu ma' nies minn barra and it's going to change the whole way we work together and x'taħseb inta, x'inti parla ħafna minn. Qed nisimgħek bro il-podcast Sorry, minn diskussjoni suppost. Le, mela. Ħanħodok tal-isker fuq di. Le għala li rrid ngħid fuq l-egos tal-atturi, speċjali jien naħseb li l-atturi, mhux l-atturi, l-artisti in ġenerali isibu diffiċli jaħdmu ma' xulxin, anke għax l-arti fiha ċertu ammont ta' espożizzjoni intima li tikkawżak li tħossok vulnerabbli. Allora diffiċli fis-sens il-mod kif naħdmu jiena intu Abigail pereżempju, li jiena nipproponi idea u intom mingħajr ebda konsiderazzjoni għal-sentimenti tiegħi tajdu li għal-idea ta' żomm ma ħadimx. Ma ħanitkellmu open ħafna jiena inti taf kemm inħobbu. Hija importanti xiex ħatajt li nagħmilha aktar jien? Le, jien nagħmilha wkoll. Eżatt. Imma jiena lija pereżempju kienet vera diffiċli li bdejna nikbu flimkien jiena u inti. Għax jiena kont imdorri, nikteb kollox jiena, jiena imdorri ħafna li meta nidħol f'karattru, l-karattru jkun tiegħi. U nsir naf u nibda u l-karattru jkellimni. Allora jien vera sibta diffiċli għal-bidu, meta tħaddejt it-tep miegħi inti, li nibda nitkellem u nibda nisma' vuċi ta' karattru ieħor ġej lejja. Li mhux. U mbagħad u fuq dik rid ngħidlek di vera sabiħa bro li tiġri. L-ewwel ħadd titkellem intu issa f'daqqa reġa'. Le. Le bro ma ebda problema. Le. Għax pereżempju inti rap u jiena rock. U tiġi tkellimni, għax minħabba jina u inti we go a lot, imma nafxin, inti bħali, you go a lot for rhythm, I go a lot for rhythm. Allora meta bdejna nikbu flimkien qabel ma drajt, I had to get used to your rhythm. Tifhem? But once you recognize that together we can do something and go out there and play this freaking game out there, fuck the ego, man. You know? Because we can do something great and we are, hopefully. Le, jina ħos il-level tal-kidba tagħna. Telat, man. Tela. Onestament nixtieq li nikdbu ħafna iktar, ġifieri nixtieq li għandek. Mhux inta għal ma donċi dejjem ma tistax. Ta' naqblu. Ma ovvjament. Imma ħanajlek sakemm qegħdin hawn mhux bil-force bro. We're both very busy. It's really hard, you know, but we do a lot. Imma naħseb li onestament naħseb li s-sena tagħna żgur li qatt ma kienet tajba daqs kemm bħalissa. Jien naħseb il-Limestone Cowboys għal dak li qed nagħmlu bħalissa inkredibbli. M'hemmx comparison, bro. Ġifieri, it's fucking great. Ġifieri biex nwieġbu il-senior tagħi. Mela, taħseb li huwa faċli li bħala Maltin naħdmu flimkien. Hija meta ssib tagħmel sħab ma' nies li tħoss li huma li hemm sinerġija magħhom kemm bħala artisti u kemm bħala karattru hija pjuttost faċli, anzi kważi inti tibda toxa għal fatt li tkun iltqajt ma' xi ħadd li huwa daqshekk kongruenti mat-talenti tiegħek. L-importanti li ma jkollux sidru sbaħ minn tiegħek, imma. Dik kienet il-problema tiegħi ragal. U flimkien jew maħniex kapax, le jien nieħu ħafna pjaċir bis-suċċess ta' ħaddieħor. U semmejt il-lapes għalhekk għax jien ġejt mid-dinja tal-hip hop. Il-lapes bdejtu flimkien intom le? Le, jien kont il-repja xi 10. Imma inti raw imtu l-lapes?
Il-labes ma nistax nalek li rawimtu jien, imma tajtu fis-sens kif naqbad ma kif nispjega. Imma kien hemm dal-element, ma nafx, nippreferi jekk jiġi u jgħidu speċjal x'kienet l-influenza tiegħek. Imma peress li jiena kont intih ħafna peress li kont intih ħafna għajnuna u kont intih ħafna pjattaforma u meta konna ntilgħu fuq il-palk kont intih ħafna pariri u dejjem rajt kif speċa tejjib il-qagħda artistika tiegħu u anke kif jipproġetta ruħu bħala artista, eċetera, eċetera. Ħafna mill-artisti l-oħrajn tal-hip hop kienu jpessu f'widnejja li sma' da kif ħatottejnu daqshekk biex da. Jiena kien l-istess, jiena dejt minna dik ukoll, bro. And I chose not to fucking listen to it. Eżatt, le, I never listened to it. Because but that's the problem. Dik il-problema Malta, Għax aħna nħarsu l-ġewwa. Allura kulħadd attent. Ħossib il-kejk, ħossib. U jiena għażilt fuck, I don't want to listen to this, man. Le jiena fil-labes nara l-posterità tiegħi. Fis-sens jiena naf li bil-probabilità li mhu qatt nerġa' nagħmel hip hop. Għall-inqas inkun tfajt dak li jiena naf dwar dik is-sena, investejta f'xi ħadd li jista' mbagħad joħodha fid-direzzjoni li jixtiequ, ovvjament, u għandu estetika kompletament tiegħu, għandu viżjoni kompletament tiegħu. U anke l-istil differenti, ħafna għandu stil vera partikolari, u għandu stil tiegħu partikolari ħafna ġifieri. Jiena u rapper tekniku immens. Immens. Ġifieri, jiena hija, ma le, naħseb mill-esperienza suġġettiva tiegħi le u ħafna nies li ma tantx jirdu kost bil-pjaċir ta' ħaddieħor. Le, 100%. Imma jien naħseb għandha tiġi mill-fatt li tħares il-ġew minn tħares il-barra. Jien hekk nħossha, għax inti Ma naħseb, the pie is small, bro. Ġili tara film ġinna fuq il-Bolshoi, per eżempju, tara din il-kompetizzjoni spietata bej il-primi ballerini, jew per eżempju dak il-film ta' Aronofsky. Imma il-Bolshoi freaking small, bro. It's a small, fis-sens. Ma huwa l-apiċi. Ġiri inti fl-aħħar dejjem ħad ikkompeti għall-apiċi. Imma l-apiċi f'Malta. Imma barra minn Malta hemm baħar, hemm freaking oċean. Aħna jiena dejjem ngħidha, ejja nifqu ħaqna niġġieldu bejnietna. Ma l-apiċi żgħir, l-apiċi żgħir u fl-aħħar mill-aħħar. L-apiċi żgħir fejn? Kullum kien. Imma sekonda. Il-quċċata tal-ġerarkija dejjem tidjieqa l-ġerarkija. Jekk inti aħna llum we're taking a step out. I mean, aħna llum we're looking at stepping out of Malta. But from once we get there, then we can step into jekk inti tmur il-Ġermanja, bdejt l-ewwel step. U mbagħad tmur l-Ingilterra, t-tieni step. U mbagħad tmur l-Amerika. Imma l-mistoqsija tiegħi ejja ngħidu tmur l-Amerika. Sewwa. Taħseb li xorta ħajkun hemm punt fejn inti tant ħatitla fil-ġerarkija li l-kompetizzjoni tiegħek tibqa' vera ftit. Li mbagħad xorta tibda l-pika bejn tipo jiena naħseb dejjem ħad ikkompeti ma ħad ikkompeti għax bil-forsi tikkompeti biex tasal. Kemm mbagħad ħad tidħol fiha lejra, kemm ħad tidħol fiha l-ego biex immaġna aħna ma bdejniex. U hemm 50 proġett li qegħdin forsi fil-livell tagħna li forsi ħajsir forsi le. Meta aħna nkunu qegħdin f'dak il-basket ta' potenzjal u qed inħarsu madwarna. Biex bħalissa ma sibx nħossu wera u għal xismu oħrajn. Imma eventwalment meta tibda naħseb tila, naħseb il-kompetizzjoni, ir-rivalità. Jien ma nafx għax Ma għanti kompetittiv iktar minni. Jena kompetittiv, jena anka bloba ċess, jena nix taf kif jena. Seka, and that's war, I will kill you on that freaking board. But it's fun, bro. No, competition is fun. Inkella xizzikkattex tamel, bro. I mean, ħanerġu niġlura to the first argument. You're gonna die. You're gonna climb the mountain. Don't cross the street. Everyone can cross the street. Climb the mountain. You know, issa ta' naslu hemm naraw. But I don't think I'm going to feel bad. Kif qal il-filosfu kbir 50 Cent, get rich or die trying. Don't go rap. Find me in the club. Don't go bottle full of bud. Kif qal il-filosfu kbir Ozzy Osbourne, full stop. Kemmu tajjeb il-farfett il-lejl. Aħna tnej dejjem eksejrin, ta' xur hip-hop, jiena rock, ġifieri. Xon Bajada.
Jordan Bonello. What can we do to improve the local media landscape? Burn it? You want me to talk about this? Yeah, no, not me. Jordan. Nistaw namlu off the record. Għaxan bigħer ma taħfiri li xek nirrespondik Jordan. It takes I think it's three levels. Level number 1, l-udjenza titallem taraf xinu prodott tajjeb. Number 1. Għax l-udjenza għalija kollox prodott tajjeb. Iġifiri, il-prodott ta' Production House A u l-prodott ta' Production House B o C l-istess għalija. Tajjeb, tajjeb. I mean, fil-sens, all right, it's centered, but no, technically it's not good. Number 1. Għax la darba l-udjenza tibda taraf xinu tajjeb u hemmhekk fadlinna, u mbagħad il-broadcasters jibdew jgħidu di mhux ħalli nixxinna naħdmu biha, mela le, iva. Number 2. U number 3, sfortunatament il-verità hija budgets. Għax inti but budgets invested in good products. Jekk inti għandek the more production value you can give to a product, the more export potential you can have if the work has been done right. If you invested in good script writing, good direction, lighting, whatever, the whole package, acting. That's a big question, bro. That's a very big question. But I think it starts with teaching the audience to demand quality. Nistan weġeb? Go. Mela. Inti tajt li tkellem, Għaxan t-tweġiba jena u koll. Go for it, bro. Mela, nalqu t-television Malti għal. Ma semmejċ ismijiet. Għal 4 snin. U l-flus li bħalissa t-ninvestu. Danar minni. U l-flus li t-ninvestu fit-television Malti, ninvestuħ fi skola tal-kidba, kif għamlu l-Iżlanda, namlu 4 snin, inrawmu il-kittiba biss esklużivament. Ħadd ma taqdux kamera fucking bidejkom, bro. Bajro u karta, dasek, bajro u karta. Ija, għandek raġun, but you can't do that because realistically. U nitfaw il-Morales biħ il-Christmas trees u l-fannijiet, mux problema. Imma dramas noħdu naqa break. Imma tistax, bro, għax inti n-nis, n-nis taf kem ħobbu. Bro, hemm Netflix, mux problema. Imma there's a whole chunk of people, and you know it, they love Maltese products. Let's make Maltese productions better. And we make Maltese productions. You sound like Trump, bro. Let's make Maltese products. I think I found my future, bro. I'm going to go into politics. I'm going to grow orange hair. U mux għet niprofa naħra fuq il-produzzjonijiet Maltin, għaxem produzzjonijiet Maltin tajbin. Li. U li aktar trawim fil-kidba. Fucking ikunu 20 darba ħer. Imma ħanajlek, bro. Titma ħajli xie. Just beep that one. That beep. Le, ħanajlek, bro, għapparti ċajt. Imma il-problema illi jekk the bodies, like the TV stations, like the Malta, whatever, don't invest in writing. You know how much they invest in writing, and it's a joke. They don't. It's like, li jom tikteb script, ta' parsi grant. Guys, honestament, script writing is not a freaking talent. It's not a gift. It's a curse. It's the hardest, tough. It's like producing a freaking, isek, bat pejib cigaret, fajt id-duħħan u ħriġ dil-pjanta, man. It's vera jowle, it's hard. And as you're saying, but before we can get there, you have to teach the audience to appreciate quality. How do you do that? I don't know. Mela, you close the TVs for 4 years. But it's not gonna happen. They will never do that. They will never do that. Biex nispondi, l-Iżlanda għamlu kampanja ta' xi 10 snin fejn investew xeba flus. Imma xeba flus. Fil-kittieba, sempliċement jitrejnjaw il-kittieba, jġibu kittieba minn Hollywood, mill-kultura Taljan, u jalmom. Mbagħad rawmu komunità sħiħa ta' kittieba, għax il-writing u jaħdem bil-writers rooms. Vera jkun hemm lead writer, mela per eżempju, Vince Gilligan ħareġ bl-idea ta' Breaking Bad, sewa biex intik l-idea. Issa, once li jkun u draftja l-ewwel pilot u l-pilot li green li tixħal produċuħ, tinħolo writers room. Writers room ikunu daw minn għalija kienu xi 6-7 8. Xaġek kienu. Sewa. Kull episodju jiltaqgħu and they do what's called breaking out the episode. Jiġifieri jiplotjawh.
jagħmlu jinqasam episodju wieħed. Ikollok plot A, plot B, plot C. U jiddeċidu x'ħajkunu plot A, plot B, plot C. Ġejt il-podcast u ħaqqanek. Guys, this stuff, please. Ġej, away, Mbagħad il-writers li jkunu parti minn dik il-writers room immorru u pereżempju Jordan u Bjorn u Jordan u John ħajmorru ħajkdbu episode 2. Sewwa. Issa f'Malta m'hawnx biżejjed nies li jkunu jistgħu jagħmlu. Imma l-Iżlanda minħabba li għamlu snin jinvestu fil-kittiba. They created a pool of really good writers. Imma it takes time, it takes a lot of time. Imma realistikament Malta taħseb l-ħat iġridi xi darba. Le, u jiena naħseb parti mill-lonu siġri l-ewwel puntajt naqalija, tiġi wkoll naqra mill-atturi. Għax inti jiena nipprova nħares problemi in concentric circles. Fil-qalba inti għandek min qed jipproduċi. Sewa. Madwar min qed jipproduċi għandek min qed imbagħad jimmanifesta dak li inti ktibt l-atturi. U l-produzzjoni u d-diretturi, eċetera. Mbagħad għandek l-udjenza. L-udjenza hija l-aħħar saf li inti tista' tippretendi li daw se jagħmlu xi tip ta' bidla kulturali. Il-bidla kulturali għalija trid issir. Mill-attur. Mill-attur, id-direttur li jiddiskrimina. Li jgħidlek isma' bro. Da skript ta' tfadallu. Imma sekonda bro, ħanejk ħaġa. Taf kemm atturi bravi u Malta, u ħafna. Abigail taf. Għaw ħafna atturi bravi. Taf kemm hawn kittiba bravi għaw Malta, straight ħajja, għaw frickin ftit. Ftit. Issa, jekk int attur u tittaħdem, x'ħat għamel toqgħod id-dar qudiem il-mera, they know what is great. Mela, jiena wara kull workshop, wara kull bootcamp, taf x'ngħidu kemm nixtieq għandi s-saħħa nipproduċi 3 times as much. Ħa naħdem ma' dan nies daqs kemm huma bravi, kif ħa ngħidilhom lejl daw, kif ħa ngħidhom lejl. Għax imma realistikament, bro, mawx inti ħajja waħda. Mawx kittiba, mela x'għandna bżonn? Kittiba, imma min ħaj investi fil-kittiba meta inti tmur għand commission u jtik freaking 5,000 euros biex tiżviluppa skript, iddaħħax. They don't know. Who doesn't know? The powers that be, Charlie. I'll stop at that because the powers that be don't fucking have an idea. Tayyip, that answer your question, or he looks more confused than he ever was? No, because yeah. Le? Iva, mana? Isma, it's your brother who's getting me in trouble because he's taking me down pathways where I'm going to have to start. Le, bro, jiena maċċej, Jordan. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Ma bro, issa kemm mort il-Loki il-mistoqsija li missa leġġejna li ma nistgħux insaqsu jilek nsaqsu jilek imbagħad fil-privat. Għandax taqsam mal-lifestyle tiegħi? Le, imma wasal ħin biex nagħlqu. Għaliex qed nieħdu gost, qed nitkellmu fuq xi ħaġa oħra. Ilna dejjem kważi 4 sigħat, bro. Għandna 4 sigħat, bro. Kważi, jux. Manuel Delija kemm dam? X'inhu? Manuel Delija kemm dam? Manuel Delija 5 sigħat. Le, ħanamlu sigħa oħra. Marejna bħalma qalkom dar-raġel kont ġejt lura mill-Ingilterra, Id-Dalai Lama kien jilbes dejjem abjad b'xaru twila, kien isu Kristu. Qed ngħidlek xema kull filgħodu qudiemu nitlob. Veġetarjan. Ma infittex li ma jkollix konflitti fil-ħajja, infittex is-solitudni tal-busketto. So, għadha ċempilli biex nibda mur għal-isma. So, għadba minnhom mort l-uffiċċju tagħhom rajt li kien hemm kaos sħiħ, insomma, tilhom isma' intom hawnhekk għandkom bżonn kittib ġdid, ma jistax ikun li qed tagħmlu dal-proġetti kollha ma nkomx kittib. U jiena Abigail ħarisna lejn xulxin. Ija, nibżon kittib. Jina tlaqt il-barra, mort l-ura l-busket, insomma, għat nimmedika u ġafna. Taħt il-sġar. U nirċevi telefonata. La safari pessu. U jkun Carlos. Għalli ġan, għalli jisma, ma tiġix wahda sa l-uffiċu, għatlu naqam ħabbat bħalissa, bro. Ma l-ħin niġi, spiex, ma kellix din kontet niċħat, spiex, ta' din l-impozizjoni tal-ħin tal-ponent. Nasal l-uffiċu, nasal l-uffiċu, insomma, u Carlos minn emuna għaj li sma, għandek raġun, kellek raġun, u s-sjaveq xsibna fuq dak li għanna bżon kittib ġdid. Għanna bżon kittib ġdid. Xtaħseb
jek tibda maħna minn għada. Le, mux hekk kienet. Għanna bżon kittib ġdid, u inta għatli, għatlek int. Hekk kienet. Jien m'għandix naqsam ma' d-dinja ta' xogħol, spiex ta' jena I hover above it. U insomma, minna aċċettajt li mmur nikteb insomma, u bdejna nikdbu, u jena u da' sirna ħbib mal-ewwel. U l-dan, insomma, bdejt nipperswadiħ, bejna kont bdejt naqra traġit kristjan tijaj, kont bdejt nerġa' mmur namel il-weights għal Bertus Gym, għallura dakin jaddi għalja fis-7 ta' fil-ħoda qabel ix-xogħol, suppost nitlu x-xogħol fid-9, sad-9 u nofsa. Konna mmorru training. Di dem mile ma xaħna d-deħlin, relax, namlu l-smoothies. Fl-aħħar fħajti kelli l-pecs. Kont bnejtu, kont bnejtu. Kien bnini, guys, kien vera trejnjani sew, un batħadni fl-lessons tal-reġjon dik ħagħuħra. Inti ġejt mill-volontà tijak, u tlaqt mill-volontà tijak u għol. U mela. U insomma, da ser naħbib ħafna, insomma, u da il-ħin kollu, insomma, f'konflitt. Li kien hemm ħafna underlying conflicts li ma konx nifhimhom għax ma konx parti mill-kumpanija. Jiena fuq l-evangelisti kull ma kont dak li jżomm il-mikrofon li veri li tgħidu bejniethom. Da żgur, da daħal fil-kumpanija qisu għandna feri, ħesel free ma kienx jaf għal xinu dieħel ma kellux idea. U da li kien hemm dragun fil-kejv. U da vera naqra distratt kultant. Hey, bro! No, bro, li fin faħrek ma namilx. Da, distrat miex ħaġa ħażina, bro. L-artist huwa għandu din it-tendenza. I don't like your hair is shit, bro. But look, bro, look at that. Mela, ismani. Fuck off. Kikunu reksit it's a single pack. Nibdew niġbru lek il-flus. Mela, insomma, u da kien ħafna da konflitti li jien ma konx qed nifhem u oħti ħatfitu xi darbtej. Sewa. Ġodi l-odwa, kienet taħt fuq qabel. Għaxa bigil sottili ħafna, sottili. Oħti, Subtle love. Dragun. Insomma, detta li ġurnata, id-deċidejt li, isma, da ma tistax kompli, l-affari, għatfitu darbtej u ma t-tilet darba, t-la kell muxek. And that's all I told her, bro. And then there's the famous quote. All I fucking told her was, jgħet kell muxek. Jacqueline. So, you can't be friends. The famous friend. You can't be friends. Ahmed bil-wif, amen. Għalet 4 affarijiet oxxen il-muħan nerġa' repetihom qatt f'ħajti. Jiena mid-Dalai Lama f'daqqa waħda faqqa switch, man. Xej, id-Dalai Lama għamel. Xej, ċikġu fogu ħiret mill-ħabba tajnejja. Oh my God. Oh my God. Jien qed niprofa nżomm kalmi ma ġismi vera mhux daħalli nżomm kalmi, qed niprofa breed, John breed. U di sejra tajja taw hekk sejra. Għax li tagħmillek tiġi idejja inches away from your face and she just like u vera, bro. Idejja tinħossom isiru. La Putin isu fucking bowling. Anġlu ħdejja. Him minnhom nagħmelek. U nara l-uffiċċju kollu, ma mhux bil-liba, l-uffiċċju kollu jiġri hekk u jaqbeż fuqi, niftakar il-milkol. Le, men, dak is-serbib u kollha qbiżna fuq u żammejni. U flok f'qajt which it was scary, yeah. I'd be ħabbattu mal-ħajt. And that was the end of my fucking Dalai Lama phase. Meta naħseb fuqha, I still think on that night and there's a darkness that comes up and I just don't want to think about it. But then I still remember us cooking pangasius and laughing our heads off. Kilem il-randon. Randon, it was like, and that's where it started. Emmek fej aċċettajt li l-bniedem ma jistaqat ikun kompletament tajjeb. Le. Għaxin konsibt li għattu l-erġan għamil. U għed konsibt, da naf kif kien jiġi li bes xaru twila bjonda, għax dak iżmin kien bjond, ma nafx għaliex. Imma kellu kaftan abjad, kien jiġi bil-kaftan abjad, isu Ġesu Kristu, kol ma kien joqsu. Madonċi, ma kien joqsu, Anġlu wara, hekk, tiftakar. U kien imur busket, joqgħod taħt siġra jimmedita. Għadni bisa għadik il-kaftan, l-aħħar li mort tiġi mort. Imma x-xarika demux, imma jena naħseb li aħna, I think we screwed up your life, but we gave you a life. Bro, I mean, kienet neċessarja. Ma kienieċ sostenibli żgur li nibqa. I think you needed it, bro. You needed it. I think it was the the transition, man. I think that was the transition from your past to your Wild Country, rajtu? Le. Kontu nsir ħaġek, probably. Wild Country dak li bena kult f'nofs Utah.
b'xi 500 ruħ u mbagħad f'daqqa waħda daw minn setta reliġjuża bdew jixtru l-machine guns. Okay. U jivvelenaw n-nies. That's my dream. Probably xi ħaġa kien jiġri minn ħajti. Mela. I really enjoyed it. Tanti ħorġi. Ma nafx fadax iktar mistoqsijiet. Le, m'hemmx iktar mistoqsijiet. I really enjoyed it. Għandek xi closing statement qabel mal-udjenza. Disappunt kbir li ma wadomniex daqs Manuel Delijek, nibda nitkellmu fuq xi ħaġa oħra biex just kemm nerbħu. Kemm biex nimlu l-ħin. Eżatt, whatever. Mark Camilleri kien xi kważi 10 sigħat. Fuck it, mela, it was fun. I enjoyed it. Third place. Eja, let's keep working, ħalli we do what we have to do, bro, you know. And this woman and you. Let's keep on tracking. Grazzi l-azzjendi li għamlu dal-podcast. Proset, because it's a fantastic setup you have. I loved it. I love it as well. Live Matthew. No one loves Matthew. Absolutely. No, everyone adores Matthew. Thank you, John. It was a beautiful conversation. I loved it. Mela, grazzi l-bibtana tal-Maypole, Derek Meets stretta, issa niftħu erboħra qabel ma titlaq. Il-Kutriko, grazzi l-Garmin, Lee-Cabs. Tinsiex, bro, għal-kelb. I'm going to join E-Cabs good. I don't think that the driver will survive the experience. Of the dog. He won't, trust me. State of CBD, grazzi shoulder compliance, kif ukoll l-agenda tal-ktib li tagħna il-lejla. Nfakarkom li dan il-podcast kien imxi għandar ukoll fuq il-Lavin Malta u bilħaq grazzi wkoll lill-ħbib tagħna tal-Free Hour. Dak kollox minn naħa tiegħi, il-lejli tajjeb patreon.com/John Mallija. Tamlux bħal dal-qamil. Għali, jettajt. Idħol Patreon, għal-madolċi, li ħaddaħal Patreon, għal-madolċi taħdem mija kol jumur xejjera,